AI ultra avvanzat, kapaċi forsi iħoss xi tip ta' tbatija. Biex xi ħadd jgħid Alla ma jeżistix, irid ikun l-istess livell ta' fidi bħal m'għandi jien li ngħid Alla jeżisti. Mela Alla x'inhu? L-aktar parti mill-esperjenza umana li hija kruċjali għal kif nirrelataw ma' xulxin hija il-mowt. Kien hemm ħafna aktar filosofi qablu ma kwajna sisu il-granalla. Dik ma tiġix blasfami meta tgħid granalla jew. Għax żgħira. Mela tlaqna. Mela, merħba l-episodju tal-podcast. Illum għandi podcast speċjali ma' persuna illi għandu resume pjuttost partikolari. Huwa saċerdot, però wkoll għandu doktorat fil-filosofija tal-moħħ u tal-lingwa. Fl-istess ħin huwa wkoll riċerkatur tal-etika ġewwa l-Istitut tal-AI f'Hong Kong u wkoll koordinatur ta' numru ta' riċerkaturi dwar l-istess AI Ewropej ġewwa l-Vatikan. Sfortunatament mhuwiex Patreon, jekk inti m'intix Patreon, patreon.com/John Malija biex tagħti sosten għal dan il-proġett li huwa naqra diffiċli imma bl-appoġġ tagħkom aħna kapaċi nissuktaw u nirnexxu. Mela, grazzi wkoll lill-azjendi li jtuna daqqatit biex ġimgħa wara ġimgħa nkunu nistgħu nwaslulkom daw il-konverzazzjonijiet. Naħlef dan huwa proġett ferm għal qalbi għal daqstant il-gratitudni li dawn l-azjendi u lejkom il-Patreons hija infinita. Dawn huma l-azjendi huma il-Browns li SS, grazzi il-Maple, l-Alberta, il-Garmin, Wellbees.mt, kif ukoll il-Stretta, personalfinancetool.com, 998666425 u għan-numru tal-ħabib kbir tiegħi Derek Beats, illi dalwaqt ħamel podcast miegħu wkoll, kif ukoll il-bib tagħna dal-Business Labs. Ara tlaqna jien u Dr. Father Jean Gove. Trid nagħmlu rolling jew. Dak il-bib ġifieri għamilna rolling. Alright, tajjeb. Mela, konet ngħidu fuq il-filosofija tal-crochet. Crochet u tan-knitting, Fis-sens li jeżisti ħafna filosofija il-lon issib la u lem min jitkellem fuq filosofija ta' dik, ta' dak, ta' l-oħra u ta' kollox. U xi kultant nibża jiena, hemm valur. Hemm valur ħafna affarijiet u jien biex ngħid isma' m'hemmx valur fil-filosofija tan-knitting, qatt m'għamilt knitting jien f'ħajti ġifieri. Imma naħseb xi kultant nibża u f'ċertu humanities tiġi aktar mix-xjenzi. U fil-filosofija bħala ir-reġina tal-humanities xi kultant nibża li fost ċertu akademiċi jrid ikun hemm aktar importanti li nżommu rota d-dejja u niffilosofizzaw milli x'inhu l-output tal-filosofija li nagħmlu. Taf kif qisu the academic endeavor fi anfisha irridu nżommu għaddejja. Għax inti tiġi mill-iskola ta' analytic philosophy. Li huwa pjuttost ibbażat għandu istessentijaw fil-matematika, għandu n-nies li kienu jaħsbu dwaru kienu matematiċi, jiġri għandu output espliċitu, mhux ħsieb għal biex noqogħdu naħsbu. Mela jien jista' jkun biased. Mhux hekk jiġri jien studjajt dal-aħħar 6 snin ta' ħajti jiena dedikajta u tallim f'din l-erja partikolari tal-filosofija. As opposed bej daw iż-żewġ qisu palissa qisu daw iż-żewġ branches tal-filosofija, analitiku u kontinentali. Kontinentali qisu oriġinarjament ħareġ mill-mainland Europe, l-analitiku tendenzialment ħareġ mill-Ingilterra u mill-Amerika. Allura huwa aktar Ingliż pereżempju. U daw qisu kollu jajru l-xulxin, stereotipikament tara l-pages tal-memes hekk tal-filosofija. Tipo l-kontinentali jajru l-analitiċi li aħna tnaħlu l-ħin niddibattu d-definizzjoni ta' siġġu, pereżempju. U l-analitiċi soltu jajru l-kontinentali li huma medini u dikbu l-poeżiji, speċi aktar qed jagħmlu hekk poeżiji u proża milli jagħmlu. Ovvjament dawn ma karikaturi taż-żewġ da, u hemm il-valur fit-tnejn li huma bla dubju. U għaqqas irrid ngħid naħseb mhux ġust li ngħid li qisu l-analitiku aktar ħareġ outputs mill da. Jien ovvjament qisu għax kbir f'dik l-erja, inħoss li s-stil analitiku huwa aktar dirett. Infatti waħda mit-tajjiriet li jgħajru l-kontinentali huwa li l-analitiku huwa xott iż-żejjed. L-analitiku jistrih ħafna qisu l-argument ultra xotta, inti għandek dil-premessa u dil-konklużjoni. U inti jekk għandek xaġa kontrija, tgħid jiena naqbel ma dil-premessa għandi oġġezzjoni għalija u maħabba dell-oġġezzjoni. Dak is-silloġizmu ma jfunzjonax. Eżatt. Hemm ħafna minn dal Jiġifieri jiena kien nuri kapitli l-supervisor kien jgħid li ma dil-kelma ddefinix xejtix. Dil-kelma ddefinix xi tgħid biha dil-kelma. Għalija tkun xi ħaġa kelma
jien naf ma nafx kelma normali. Taf kif ngħid ċertu definizzjoni, ejwa, biex nara jekk inti tiddefinixxix bħalma jiddefinija da, ment il-kontinentali speċi ta' Mela, jekk ikollna nistaqsu speċa x'utilità għandha l-filosofija. Mela. Għandi żewġ risposti għalija naħseb dik. L-ewwel waħda hija għandu utilità għax naħseb qisu tagħtina l-għaliex. ċe xjenza u l-affarijiet l-oħrajn jgħidulna l-kif. Imma l-filosofija u jien kikun żid ma' teoloġija, mbagħad hemm dal-argument li mill-aktar importanti bejniethom speċjali. Imma ngħidu l-filosofija biss issa. Il-filosofija tagħtik l-għaliex. Tagħtik l-għaliex, ċe mhux suppost toqtol bniedem ieħor, bniedem innoċenti ħa. Għaliex. ċe Ġifri inti taħseb illi nistgħu naslu għal moralità oġġettiva trammite ir-raġuni. Mela, l-moralità naħseb dejjem tkun raġunata. ċe ma ħsibx għandek moralità tajba jekk mhix raġunata, jekk mhix koerenti. Mhux hekk issa. Ma ħafna drabi il-moralità tiġi jew mid-dogma reliġjuża jew tiġi mid-dogma ma anke d-dogma reliġjuża politika. Iġifieri inti b'xi mod ieħor you're grounding it. Qed tagħtiha pedament. Iġifieri il-UN Declaration of Human Rights. Mhux hekk b'xi mod ieħor dal-pajjiżi kollha jgħidu li toqtol bniedem ieħor huwa ħażin. Issa, għalfej jiġi xi proxmu jiteb malfej ħażin li toqtol, jgħid għax aħna poġġejna bil-qiegħda u qbilna. Mal dak huwa fil-filosofija dak nilu qisu l-kostruzzjoni soċjali. Jiġifieri issa oġġettiv mhux oġġettiv b'xi mod jew ieħor imma tngħidu sma' di qbilna tgħidlek għaliex għax qbilna, toqgħodx issaqsi iżjed, qbilna. U dik tissodisfak lilek li jien personali le. Le, Jien naħseb għandu bżonn ikun hemm xi ħaġa aktar metafiżikament, ontoloġikament soda. Issa. Id-dogma allura tagħti xi ħaġa imma ma jien mhux komdu nuża kelma dogma, jiġifieri jien ngħidlek isma' Alla huwa s-sors tat-tajjeb kollu b'xi mod ieħor xi ħaġa tajba u ħażina daqskemm tirrifletti lil Alla jew ma tirriflettix. Daqskemm tgħinna noqorbu lil Alla jew dbiedna minn Alla. Issa, jeżistu xorta waħda jenna filosofi għati li wkoll jemnu, per eżempju, li toqtol persuna oħra hija ħażina, u hija oġġettivament ħażina. Ma huma jagħtu ovvjament grounding differenti. Jgħidlek hija bbażata fuq pereżempju il-teoloġija u anke filosofija kristjana tgħid li l-bniedem xi mod ieħor għandu valur intrinsiku importanti. Għaliex id-domanda. In-Nisrani jgħidlek għax huwa maħluq xbija Alla, dil-imago Dei, l-immaġini Alla, li hija importanti jekk huwa kunċett teoloġiku. Issa l-ateu mhux se jgħidlek għax maħluq xbija Alla. L-ateu jgħidlek pereżempju għax aħna fl-apiċe bħala entità razzjonali fid-dinja. Allura dik ir-razzjonalità tagħtina ċertu valur morali intrinsiku. Dik ukoll hija tip ta' oġġettività, imbagħad ovvjament nillatikaw, f'sens niddebattitu il-premessi bażiċi, il-metafiżika bażika, li hija tajba u li mhix tajba. Hemmhekk imbagħad tidħol il-filosofija aktar profonda. Jiġifieri li ateu u l-kredent it-tnejn jistgħu jaqblu filosofija oġġettiva, ma mbagħad iridu niddebattu li hija. Jiġifieri meta tgħid oġġettiva sinjali hemm waħda biss tajba. Mhux hekk? Issa ovvjament li dik il-waħda tajba jien jew int għandek raġun jew ieħor jew dak iridu frott id-dibattitu dak mhux se tagħmel esperiment bil-mikroskop biex nkun banali speċi. Mela, il-filosofija tina l-għaliex u dik hija l-ewwel raġuni għalfejn inti taħseb li għandna inħadnu l-filosofija. Ir-raġuni l-oħra. Ir-raġuni l-oħra hija li ma naqbilx mad-domanda. Ħanejlek fis-sens. Għax jien iddejjaqni dal-fatt li kollox ikollu utilità. ċe l-aktar affarijiet importanti fil-ħajja tagħna huma l-affarijiet li ma appuntu m'għandhomx utilità. ċe inti jiena nqatta' ħin mal-ħbieb. Ma ħsibx li għandu utilità, hija ħaġa. Mhux għax inti animal soċjali. Ma utilità ġifieri għax għandi bżonn inżid xi ħaġa, orajt inkun kontent fil-proċess imma ma tqattax il-ħin mal-ħbieb. Ħadkun imdejjaq. Ma ara differenza ċe jien naf jien nibża li nkun waħdi. Allura ħansib il xi ħadd, ħansib xi ħbieb jew tfajla jew whatever. Amma jien il-taqa' miegħek ngħidlek Ġon, ħaqgħu ħin flimkien għax iħossni waħdi. Issa kif ma jħossniex waħdi ngħidlek Ġon ħin mur kompli m'għandi bżonnok. Mela mhux qed infittex sodisfazzjoni personali. Mentri in realtà jiena ħabib ta' vera. Jiena nfittex anke li nkun miegħek hija xi ħaġa tajba fiha nfisha. Li jiena ma nafx. Dawn huma l-affarijiet ta' meaning. L-aktar profondi naħseb jien u insomma jekk nitlu fuq l-AI daw naħseb daw l-affarijiet daw l-attivitajiet li mhux xi ħafna naħseb aktar jieħdu żvolta ta' importanza jew aktar għandna niskopruhom pereżempju. Jiġifieri naf
Saqsi poeta għalfejn tikteb il-poeżija inti. Biex nikteb tipu naqra l-flus tgħidlu ċe. Il-poeti vera jgħidu l-inti m'intix poeta vera, inti tagħmelek għall-flus. ċe xina nħoss dal-bżonn li nesprimi li l-nifsi. Ma tiġix daqstant utilità, ċe tiġi diħirġa I have to do it, which is different from irrid nagħmel għax għandha valur għax ħanaqla xi ħaġa minn flok jew. Mela jiena waħda mill-filosofi favoriti tiegħi hija Frances Malija, ommi. Sowa. Dek the pen again, ħassaqsini fuqha ma nafx dejja. Frances Malija, Frances Malija hija ħafna jikkonsidrawha waħda mill-iktar nies benevolenti li qatt tiltaqgħu magħha, adottat ħafna nies, iffosterijat ħafna tfal, social worker li kienet taħdem sijat li mhumiex xejn normali. Però jgħidlek illi dan l-altruizmu kollu din l-imħabba kollha li kienet tagħti ġejja mill-arfin illi hija għandha sejħa ġewwa fiha u jekk ma tilqaħħiex dik is-sejħa qisha tħoss illi ħajjitha hija inkompleta. Ġifieri jitħoss li hemm utilità anke f'dawn l-affarijiet li aħna ngħidu huma b'xi mod iktar profondi mill-ispeċ ta' għandi l-ġuħ ikol, għandi nħoss il-bart ħanilbes. All right, xorta mhux utilità. Għalija ċe forsi għandi definizzjoni analitiku. Forsi għandi definizzjoni għax utilità għalija I'm going to gain something. Ħanagħmel hekk għax irid nigwadanja xi ħaġa. Hemm qisu hemm element kważi tranzazzjonali jekk trid tgħidilek. Mentri. U meta jkun transazzjonali fil-fema tiegħek, neċessarjament huwa il-kelma hija profana. Ma ngħidx profana, ma naħseb hemm xi ħaġa ola allura. Jiena naħdem u naqla l-flus għax il-flus huwa le, għax irrid xi ħaġa ola li huwa ngħix ħajja komda li huwa nqattar ħin mal-familja, dik xi ħaġa ola. Issa jiena għalfejn nqattar ħin mal-familja. Jien għandi nifhem li r-risposta tiegħek x'imkien hemm. Mhux hekk? Inqattal ħin mal-familja x'inħoss dik hija hu r-relazzjoni semmejtlek il-beberija, mhux hekk li tkun iżolat, dik ilu qalu ilna ilu ħafna ġifier mhux dik huwa tajba ma mhux tiegħi, ta' x'kien ngħidlek tiegħi. Id-differenza bej I love you because I need you, jew I need you because I love you. Id-differenza bej I love you because I need you. Jew I need you because I love you. Waħda hija tranzazzjonali utilità. Ġifier ħankun banali. Sakemm is-sajjar li int għandi bżonn nkun nħobbok. Kif tieqaf l-bżonn tiegħi għalik jitlaq mela nieqaf inħobbok. Mela mhux vera mħabba dik. Imma jekk jiena tant jekk ma nħobbokx ma nkunx veru għall-esseri tiegħi, ma nkunx qed ngħix il-ħajja tifhimni? U Frances Malija naħseb jiena milli qed titkellem hija t-tieni waħda, mhux m'hemmx dal-element tranzazzjonali, kważi kważi kif iddeskrivejt inti, li kieku m'għamlitx dak li għamlet, ma kienx tkun vera għal-mini, jew għal-min tħoss li hi. Mhux hekk? Bla dubju speċta hemmhekk qisu hemm din il-parti fejn l-affari ma tibqax daqshekk monokromatika, speċta fejn is-silloġiżmu li konna qed nippuntaw lejh l-ewwel isir naqra iktar astratt. Mela, ħanibdew nitfgħu naqra sisien f'din il-konverzazzjoni. Mela, fimna fil-fema tiegħek jew mill-esperjenza tiegħek u kif tarant id-dinja il-filosofija x'inhi u x'utilità għandha u li mhux bil-forsa kollox għandu bżonn ikollu utilità. Issa, nixtieq nistaqsi però l-ewwel qabel kollox, kif nista' nkun ċert illi inti m'intix NPC elaborat? All right. Ir-risposta qasira? Assolutament le. All right. L-qasira hija ma nafx. Julian qed jolli jdejh u jagħmel NPC, non-playable character. Meta inti tilab GTA, pereżempju, kien hemm daw il-karatteri li ma tistax. Li tgħaddi fuqhom. Daw tiġu warahom bil-karozza. U fuq dawk il-perverzjonijiet tal-video games u għek ħansaqsik ukoll. Kif nista' nkun naf li. Ma tistax. Ma nistax. Risposta qasira. Dan il-dira l-NPC hija verżjoni moderna ta' dawn l-argumenti ta' xettiċiżmu. Jiġifieri tradizzjonalment fil-filosofija l-argument li nagħtu mhux l-NPC huwa bl-Ingliż il-brain in a vat li jiena mhux moħħ ġoġar bil-likwidu xi wires imqabbnin ma' moħħi u tiġu stimolati li jiena qed nara lilek ment in-realtà jien ma neżistix u kull mem da. Dan huwa il-king hawnhekk huwa Descartes.
Tajjeb, René Descartes. Ma nistax ikun naf Li inti m'intix fan ħafna tiegħu. mhix fan ħafna tiegħu, le. Għalfej m'intix daqshekk perswas minn dak li għajt Descartes. Mhux minix perswas minn dak li Descartes. Naħseb pereżempju kont se nasal għal di tal-famuża cogito ergo sum, ġifieri Descartes jgħid kif naf li minix NPC, ara, jekk u ma jidix hekk, mhux hekk kif naf li jien madwari kollox mhux vera. Mhux hekk li jiena kollox hija ħolma. Jgħid urrajt ma nsax inkun naf jekk kollox hux ħolma jew mhux ħolma, però li naf żgur huwa li hemm xi ħaġa li qed tesperjenza l-ħolma. U dik żgur teżisti, għax kieku mhux qed nagħmel dat-domandi stess. Allura għalkemm forsi f'xi mod ieħor qisu tagħna ftit ta' risposta qisu dil-biża tax-xettiċiżmu tefgħu ħarira żgħira l-bot. Forsi vera, forsi dak kollu nara qoddimi lilek, dawn nies u da hija gidba. Imma il-fatt li jiena qed nesperjenza din il-gidba sinjal li jien neżisti. Sewa. Issa. Forsi mhux konsolazzjoni kbira, ma konsolazzjoni żgħira almenu. Li tal-inqas jiena vera. Sa fej nifhem id-definizzjoni ta' vera x'inhi. Issa, nifhmu mela x'jiena jien. Sewa. Mela bl-Ingliż għandna biex din id-distinzjoni u l-brain u l-mind. Eżatt. Sewa. Bil-Malti dit m'għandniex għax kull ma nużaw kelma moħħ. Kelma moħħ u mbagħad speċa kif nagħmluha bil-Malti kif nagħmluha din id-distinzjoni? Ma nafx inkun Dan il-fenomenu tal- Jien meta nitkellem bil-Malti fuq filosofija, dejjem ikolli ngħidulhom fil-bidu. Isma', brain jew mind. Għax brain huwa l-organu organiku, ma nafx, tabi wudnek li taqla u toqgħod tippokja. Għandu hobbies fantastiċi. Il-brain surgeon huwa kirurgu tal-moħħ. Sewa. Imma tal-brain. Il-brain surgeon ma jmiss il-mind. Għax il-mind huwa kunċett filosofiku, huwa mhux kunċett empiriku, huwa kunċett mhux kunċett. Huwa astrat u. Issa, ovvjament id-domanda. U hemm dibattiti ħafna dwar x'inhu dal-mind. Berrata. Jiġifieri id-domanda kbira, waħda mid-domandi kbar tal-filosofija fejn jidħol il-mind huwa x'inhi r-relazzjoni appuntu bejn il-moħħ brain u l-moħħ mind. U hawnhekk fejn jidħol f'tetra ma tantx inħobb il-Descartes jien tajjeb. Jiġifieri hemm id-dualizmu. Dawn huma żewġ affarijiet mhux duali, dawn huma żewġ affarijiet totalment differenti tajjeb. Il-moħħ ħaġa waħda, il-brain ħaġa waħda u l-mind ħaġa waħda. Daw li jdulhom l-oppost tad-dualizmu huma jew il-physicalists jew materialists. Il-materializmu kull ma teżisti materja ma hemm xejn astratt, allura l-mind ma jeżistix, ma jeżisti l-brain, jew physicalist kull ma jeżisti dak li huwa fiżiku. Jiġifieri mela, fil-materjaliżmu dak li jinħoloq mill-brain huwa l-mind. Dan il-fenomenu fejn aħna nistgħu nirraġunaw, naraw, nosservaw lilna nnifusna u ġifieri il-ħolm kollu tiegħek, ix-xewqat kollha tiegħek, il-desiderji profondi, il-biżat profondi, l-esperjenzi tal-ġen meta tara x-xemx nieżla jew t-toma tal-birra, kollha nistgħu nispjegaw bil-kurrent elettriku li hemm ġo moħħok u bl-ormoni u l-chemical imbalances li jkun hemm ġo moħħok. Jiġifieri allura s-slogan ta' dawn in-nies hija jekk jiena s'issa mhux hekk m'għandniex il-fatti kollha ta' kif inhu wirijat il-brain u kif mhux hekk x'jagħmlu neurons kollha u x'inhu mal-bilanċi u l-imbiċċi tal-moħħ ċena għandna dejat mhux hekk ma nafux kollox. Ir-riċenti jidhirli xi sitt xurilu, ma nafx xi xurilu irnexxilhom jimmeppjaw il-moħħ ta' fruit fly. Jiġifieri irnexxilhom jippjaw kull neuron li hemm fil-brain, se noqgħod nuża l-Ingliż, il-brain ta' fruit fly ma xiex imqabda u da. Il-bniedem aktar farka żgħira aktar komplikat. Għandna proġettat kemm ħandumu biex niskopru li l-moħħ kif taħdem il-mappa tal-moħħ. U meta jgħidu m'għandniex indumu laqas kemm domna fuq il-fruit fly. Għax il-teknoloġija tiżdied, illum għandna l-miraklu tal-AI. Allura il-computing power li għandek bżonn għal dal-affarijiet jgħidu li m'għandniex indumu daqs kemm domna biex għamilna tal-fruit fly. Allura biex għadna m'għandniex tweġiba jekk il-materialists għandhom x'raġun. Le, sekonda. Jiġifieri nagħmlu mod naslu li jkollna l-fatti kollha tal-brain. Il-fatti kollha, in-neurons ma xiex imqabdin x'jagħmlu l-kimiċi fiex joħorġu fejn joħorġu u whatever. Xorta waħda mbagħad irridu nagħmlu l-eżerċizzju filosofiku, mela l-ewwel eżerċizzju huwa xjentifiku, ma xiex mqabba neurons. It-tieni eżerċizzju huwa filosofiku li ngħidu okay, jekk għandna l-fatti kollha tal-brain, jiġifieri għandna l-fatti kollha tal-mind, jiġifieri jekk inti bħalissa jien naf inti qed tara x-xemx nieżla, għajn tuffiħa. U toħsuk relax, chill, il-ħin jisu waqaf, kollox huwa tajjeb fid-dinja, pereżempju, għandek dak is-sentiment ġol qalb tiegħek, sentiment suġġettiv ħafna, għax tesperjenza inti, tajjeb. Xorta waħda l-qabża
Il-qabża hija qabża filosofika. Jien kif nista' nispjega għalfejn inti tħoss dik il-ħaġa. Tajjeb, minn daw il-fatti u din il-borma ta' ormoni u elettriku li hemm bej widnejk. Ġuddi xjenza nagħmlu kemm nagħmlu esperimenti, ma tistax twaslilna awtomatikament minn di għal di. Mela, issa nagħti l-introduction hu. Għax dat jgħid li għati background ta' ġan minnu, imma issa nagħti nagħmel l-introduzzjoni. All right, mela. Ok, mela, il-mistoqsija li nibtet hija illi anka l-annimali ikollhom daw it-tip ta' responses emozjonali. Per eżempju, meta l-għallu kemm għati li bċertezza dell-mistoqsija nħossni diħel f'nassa, imma ħan idħol xorta. Meta per eżempju kelli kelb u nasal lura d-dar u da l-feliċità li kollu għax wasalt lura speċa hija evidenti, hija esternalizzata ħafna li da kifra il-sidu qed iħoss emozzjoni li tant ikkommovitu li da speċa li sbaħ ħaġa li aġratlu f'ħajtu. You're reading too much into it. Jien għandi kelb u jien jagħmel li il-kelb u jien nixtieq nemmen li dal-kelb iħobbni u meta ma nkunx id-dar da joqgħod jgħid fejn hu ġan. Speċi ta' issa. Imma in-realtà insa l-klieb, nħares lejk. Fejn naf li inti għandek l-istess tip ta' emozzjonijiet u ħajja vivida mentali li għandi jiena. Di l-istess paxxettiċiżmu, fejn naf li jien mhux il-vera u intom koll NPCs. Issa mejna l-Descartes, imma il-qabża l-oħra hija bioloġikament il-wiring tiegħek u l-wiring tiegħi più o meno l-istess, mhux hekk dejjem ikun ħadd. Dejjem jekk m'intix NPC sewwa. Eżatt, qed nitkellem jiena, jien naf mela. Għadni qed naħseb. Descartes qalilna li jien neżisti. Ġewwa, bis-saħħa ta' Descartes jien naf li jien. Descartes qal li jien neżisti. Tara, mela, issa. Inti magħmul bejwed u ieħor. Bħali ma li jien nassumi li jien għandek l-istess tip ta' ħolm, xewqat, ħajja emozjonali, ħajja vivida, mentali, whatever, bħali. Allora ngħid orrajt, dana mhux taf kif, forsi meta l-kottati lecture tara kulħadd jiċċassa tgħid dana hemm cricket. Issa, xorta waħda mal-filosofija ma tgħidilniex nafu biċ-ċert. M'hemm il-mod li jien naf biċ-ċert inti x'hemm għaddej ġo moħħok, sakemm ma tgħidlix inti. U minn fejn naf inti x'qed tikdeb jew le. Mhux hekk? Issa, il-klieb jew l-annimali in ġenerali mhux hekk ngħidu l-klieb. Qabża hija terġa' aktar il-bot għax il-bioloġija tagħhom mhux eżatt bħall-bioloġija tagħna. Il-wiring tal-moħħ mhux eżatt bħall-wiring tal-moħħ tagħna, mhux hekk? Iġifieri il-moħħ tagħna huwa aktar kumpless u komplikat milli huwa tal-klieb. U tista' tibqa' sejjer insomma annimali oħrajn, mhux hekk? Allura anke hemm din l-issue ta' hawnhekk nitkellmu kważi fuq consciousness diġà aħna, mhux hekk? Iġifieri l-issue ta' animal consciousness hemm dat dibattitu kbir ta' huma conscious jew le. U jekk huma conscious bl-istess mod li aħna conscious jew le. Jista' jkun il-kelb jifraħ għax jara lilek u jgħid okay, meta nara l-ġon ikolli treats. Allura jgħid ħaniekol. U ġesset jifraħ għax ħajjekol, pereżempju, mhux għax John vera għandu emozzjonijiet, John vera ħaħsiebi, nkollu jimsaħni meta nħammeġ l-art u joħroġ. Ma nafux aħna eżattament x'inhu mal-ħsibijiet, jekk hemm ħsibijiet u x'tib ta' ħsibijiet hemm. Fatti hemm artiklu tal-filosofija jisu kien landmark kien What's it like to be a bat? A bat. Ġifieri jisu biex jagħmel appuntu dal-argument. Jisu hemm mod ta' kif ngħixien bħala bniedem, ta' kif nesperjenza d-dinja. Ma nafx kif u juża farfetti lejli jisu biex jiddana insomma bis-sonar u ma jaraw mhux nimmaġina mhux ħaġekku. Ekkedu blind as a bat. U jisu jinnavigaw id-dinja b'daw il-kapaċitajiet li aħna m'għandniex tas-sonar u insomma, jisu sonar, mhux sonar, whatever. Norqdu rasna l-isfel. Norqdu rasna l-isfel. Iġifieri jien qatt ma nista' nkun naf kif inhi t-tip ta' eżistenza xi jħoss xi esperjenza farfett il-lejl fil-ħajja tiegħu. Issa kelb forsi aktar viċin tagħna ma xorta waħda ma nistax nkun nafu. Ċojja ma sax nasal li naqsam din il-mejda u nara x'hemm ġo moħħok qasib wara kelb. Deconstructed ħafna dan il-sib. Mela, ovvjament, hemm affarijiet però fl-etoloġija li forsi nistgħu nosservaw li speċa huma preżenti f'annimali differenti, kif iġburuhom il-klieb ma fil-kuntest ta' ġerarkija, per eżempju, li jmur l-len minn purament biex għal-teħji kol, immanka li speċta għandu dan il-sens li huwa protett, li huwa parti minn komunità, speċa biex immur l-ura l-idea tal-mammiferi u l-ħbiberija u l-kolleġjalità u daw l-affarijiet.
nistaw nestrapolaw. All right, imma ħafna mill-argumenti li jagħtu n-nies li huma ultra kontra, tajjeb, jien personalment fuq l-annimal ma nafx fejn jagħti. Ġifieri jien nixtieq nemmen bħalek mhux hekk kif Lil kelb iħobbok. Lil kelb iħobbni, għax jiena ħobbu. Issa, l-argument isu l-avukat tax-xitan huma daw it-tip ta' nies li anke jgħidu li anke aħna stess m'għandniex consciousness. Tajjeb, li aħna stess tajjeb, jgħidu li dan huwa kollu prodott evoluzzjonarju. B'xi mod ieħor il-klip jagħmlu hekk, jew anke aħna d-direttura nagħmlu hekk, li aħna m'għandniex consciousness hija pożizzjoni naqa' fringe, tajjeb. Hemm nies li ħadnuha, tajjeb, nies li kienu popolari. Li allura l-idea hija li dak kollu żviluppa evoluzzjonarjament u kollu m'għandniex consciousness xi ġustifika li nħoss l-ġieħ, li nħoss il-fer. Kollu fuq hemm raġunijiet evoluzzjonari. Fis-sens l-argument huwa b'xi mod ieħor jgħin biex inti tipperpetwa l-ispeċi. Kull fejn jidħol l-argumenti evoluzzjonari dak huwa. Jiġifieri it's just more convenient. Imma consciousness tista' tkun outcome tal-evoluzzjoni? Ejja. Imma jgħidu allura f'speċi ta' jew ma teżistix u aħna mbagħad jibgħatu jibdew ilqalqu, speċi allura x'inhi hija din inħoss meta mill-ġdid nduq il-berra jew nduq whatever. Jew nkun mommi, pereżempju, tant inħobb għall-argument. Il-qalqu u jibatu. Ovvjament għax consciousness hija mhux hekk qisu dan il-musmar stramp fuq dal-ħajt lix li speċi ta' għalfej di jgħidula il-hard problem of consciousness. ċe għalfej aħna conscious. ċe għalfej jiena hemm dan il-flavor, dan l-esperjenza suġġettiva b'dall-affarijiet kollha nagħmel. Inħoss il-mejda u għandha esperjenza suġġettiva nara lilek as opposed to nara l-ommi, hemm esperjenza suġġettiva. Nista' saqsik għalfejn jew ħaterġa' tgħid li ma toġbokx il-mistoqsija, jew. Le, ġifieri din hija domanda. Nsaqsi lilek, inti għalfejn taħseb li għandna l-consciousness. Għalfejn naħseb jiena. ċe jien naħseb mela jien minix daqstant tal-laqta fizikalista u materjalista, imma mhux għax ħafna nies jassumu għax jiena qassis u nemmen falla, mhux ħabba fek. Għaliex naħseb tista' tkun nisrani u tkun anka fuq il-mind materialist. Naħseb jien, ma dak forsi argument ieħor. Imma jien naħseb li il-Kristjaneżmu huwa dualist. Huwa fin-nofs. Huwa fin-nofs bejn dualizmu u l-fiżikaliżmu. Jiġifieri aħna għandna l-idea ta' Aristotle oriġinarjament li tissejjaħ il-hylomorphic view li b'xi mod jew ieħor it-tnejn huma importanti, sija r-ruħ l-entità immaterjali jew il-mind mhux hekk se jkix ir-ruħ, jekk hux il-mind. Il-lut kienu jsejħu l-qalb b'xi mod ieħor, il-post fejn tieħu d-deċiżjonijiet. U l-ġisem il-fiżiku. Il-Knisja tagħti, il-Knisja, fis-sens it-teoloġija Kattolika tagħti u anke filosofija Kattolika tagħti importanza ugwali l-tnejn li huma. Tajjeb, imma il-Knisja, per eżempju il-Katekizmu tal-Knisja, mhux hekk jisu il-Bibja tal-Katekizmu, speċi mhux il-Bibja. Ma tiddefinixxi huwa r-ruħ. ċe tgħid li aħna għandna ruħ, li kull bniedem għandu ruħ, kull bniedem maħluqx bija Alla, kull bniedem għandu ruħ. Ma tgħidx x'inhi r-ruħ. Ma tgħidx li r-ruħ huwa din l-entità tal-mind. Jiġifieri hija open. Tgħid li aħna għandna ruħ, u r-ruħ hija xi ħaġa divina. Mhux hekk kull bniedem għandu ruħ, b'xi mod ieħor dal-element divin ukoll jagħtina dan il-valur intrinsiku li aħna għandna. X'baj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Għarru xed nifhem sew jew jekk hemm xi sfumaturi li ma fehmx eżatt ħalli nkunu nistgħu neħdu l-pass forsi li jmiss. Ruħ equals mind equals consciousness. Mela, le. U propju għalhekk ma naħmilx il-Descartes. Tajba hekk, għax hekk ġejna circle. Qabel Descartes, il-kunċett ta' ruħ kien vera hekk imlaħħam. Kos kemm isa ma nafx. Ma fimtni speċi ta'. Wara Descartes, għal Descartes għamel dal f'moħħi mhux jien biss ta' ngħid għadhi, imma ġifieri naqbel ma' min jgħid il-ħaġa. Descartes għamel l-iżball li qal ruħ equals mind. Allura qisu l-kunċett ta' ruħ ftaqru ħafna. Mentri l-idea pre-Descartes mhux biss tal-Knisja, ġifieri anke minn Aristotle. Ġifieri Aristotle pereżempju kien jgħid li kollox għandu ruħ.
L-affarijiet ħajjin għandhom ruħ, l-annimali għandhom ruħ, il-pjanti għandhom ruħ, imma d-differenza hija l-pjanti għandhom ruħ li tagħmel ċertu affarijiet, l-annimali jagħmlu aktar u aħna nagħmlu aktar l-aktar affarijiet. Ruħ fiha element sagru jekk qed nifhem sew. Għall-Aristotel. Għall-Aristotel u għall-Kristjaneżmu. Kristjaneżmu u Aristotel differenti, mhux hekk għax Aristotel xi 2000 sena qabel il-Knisja, qabel Ġesu. Għall-Aristotel Għall-Aquinas? Aquinas iwa, ruħ għandha, ġifieri Aquinas jaqbad Aristotel. U jaqbad il-Knisja, mhux hekk jaqbadhom flimkien. Kien hemm ħafna aktar filosofi qablu ma Aquinas qisu il-granalla tal-importanza filosofika teoloġika tajjeb. Dik ma tiġix blasfami meta tajt granalla jew. Għax għażajra. Aristotle ma jidħol xejn fuq l-affarijiet sagru. Aristotle ir-ruħ hija dik il-ħaġa tagħtina l-ħajja. Jiġifieri ħaġa tmut meta titlaq ruħha. U aħna jisu għandna naqa' dik l-idea. Issa, infatti, filosofikament illum, jekk għandna problema fuq what is mind, what is it to be alive, u koll hija xu filosofika. ċo definizzjonijiet kollha li għandna s'issa ta' xi ġifieri life, jew idaħlu id-dinja bħala alive, jew jeskludu ċertu entitajiet. Ifrexna oħra fuq għadi. Di mhux erja li jiena ħafna intis fiha, ankun nest, ġifieri ħdimt naqa' fuqha meta kelli l-masters, imma mela, xi ġifieri meta jiena nieqaf inkun ħaj, għalfej. Għandna t-tabiba, insomma, ma nafx nsaqsu ġifieri, xi ġifieri meta persuna jmut. Kif tiddeskrivija? Jaqaf jieħu nnifs, all right. Jaqaf jgħaddi l-elettriku l-immaġna minn moħħok u l-impulsi tal-qalb. Imma, mela, jaqaf jgħaddi l-elettriku minn moħħu. Mela, to be alive is the presence of electrical impulses in the system. Għax tuża wiesa. Allura dak il-computer alive, meta titfih, għax electrical, għandna problema. Ma tkun konxu wkoll tal-fatt li għaddej l-elettriku minn ġofik. NASA, id-definizzjoni ta' life, meta jfittxu life fuq il-pjaneti, id-definizzjoni ta' life li jużaw NASA, il-bal, il-mjul, ma jaqax taħt il-kategorija ta' alive. Għaliex, element kruċjali mid-definizzjoni ta' life ta' NASA li jużaw tisriħ fuq il-kapaċità tal-entità li tirriproduċi. U bal, għax huwa taħlita ta' żiemel u ħmar, mhux kapaċi jirriproduċi. Allora teknikament skont id-definizzjoni ta' NASA, bal mhux ħaj. Għax m'għandux il-fakultà ta' riproduzzjoni. Ma mhux ġifieri għandna. Nafu li huwa ħaj imma d-definizzjoni ta' NASA bħala speċi mhux kapaċi jirriproduċi, mhux għax ħareġ bal defettu speċi ta' bħala speċi l-bewla ma jistgħux jirriproduċu. Ġifieri dan huwa ieħor definizzjoni oħra ta' life li teħel. Mhux hekk jiġifieri it is a very contentious issue and it is a philosophical issue. Ġifieri biex tiddefinix il-ħajja, se-tobba għandhom orrajt, ma jimx il-pols, il-qalb waqfet u l-moħħ waqaf jispara. Fajn, mejjed, imma għalfini tat-tobba biżejjed. Imma meta tidħol aktar profond, xi ġifieri jekk aħna niskopru jennaf xi ħaġa fuq Mars. X'regoli, x'definizzjoni ħanimxu biha biex ngħidu din hija ħajja, we have found life on Mars. Ġifieri pereżempju, eżempju ieħor, il-viruses jaqgħu wkoll xi kultant hemm min jgħid jaqgħu taħt il-border li huma ħajjin u min jgħid mhumiex ħajjin. Pereżempju, issa hawnhekk nidħlu aktar fil-bioloġija mhux daqshekk, imma jidher li l-viruses qisu pereżempju jridu jkunu ġo host ħajja biex jirriproduċu, virus waħdu m'għandux aħna l-iskola konna nagħmlu 7 vital functions of life. Viruses m'għandhomx is-7 vital functions kollha, pereżempju. Allura virus huwa ħajja u mhux ħaj. Again, skont id-definizzjoni. Ġifieri il-kunċett ta' what is it to be alive huwa kunċett filosofiku u kunċett filosofiku li m'għandniex id-definizzjoni preċiża tagħha. Però mbagħad minnaħa l-oħra għandek il-bioloġija li t-tik, le? Fis-sens it-tik fis-sens kont tajt inti. Biex kont tajt biex it-tobba kapaċi jiġu ma' s-sodda tiegħek u jgħidu hija ta' ġannimiet għax ma dak qed jaraw sintomi. Fiċċejnilu l-pals, eżatt. Qed jaraw sintomi imma. Sewwa. Fis-sens daqqa jżek qed tgħid. Waqaf ikun ħaj, imma b'xi mod għamluha dik biex b'xi mod ħadmu s-somma. Ma pereżempju barra Malta jkollok mhux hekk dal-każijiet etiċi li tilgħu l-qorti bej brain death u mhux brain death u di għandha bżonn il-magna għall-qalba, ma moħħa għadu ħaj. Allura mejta jew mhux mejta, l-definizzjoni ta' death ħanużaw. Ġifieri it's not clearly
ġisem li lu decomposed xar. U hemm aħna, u dik ċara bejnietna tnej. U fil-fatt nasib mhux il-paradoss, ma dan din it-tensjoni tinsab ukoll fil-qalba tad-dibattitu tal-abort. Le. Naħseb li iva jien. Le, l-abort kif almenu kif ninterpreta jien l-issue primarja tal-issue tal-abort hija jekk hemmx persuna jew le. Meta jibda persuna jew le. Meta jibda l-persuna. Per eżempju, ġili smajt l-argument li għadek kif użajt inti tal-virus li biex inkun ċar, ma naqbilx miegħu. Li speċta inti tirreferi għal fetu tarbija bħala virus mi xi ħaġa li tappella li speċa intuitivament id-dejja. Ma jistax jgħix barra mill-host tiegħu li hija l-om. Biex ta' hemmhekk xorta nistgħu nagħtuh definizzjoni ta' xi ħaġa li hija ħajja għax la darba tneħħih samaj mill-host. L-argument ta' virus naħseb jien ma tantx ireġex semaj ngħidu qisu virus, mhux huwa virus. Mhux hekk jiġifieri id-DNA ta' virus u d-DNA ta' uman huma differenti. Ma sax isejħlu virus. Issa di xjentifika. Mhux hekk? Issa ma ngħidu qisu virus allura mela. Issa, fetu jew anke l-żewġ ċellu zygote, mhux hekk l-ewwel ċellula. Ma nafx kif ġejna hawnhekk, ma insomma. Iż-zygote l-ewwel ċellula, mhux hekk? Mela, hija umana żgur. Kif kellek tuqaf dik iż-zygote toħroġ teżamina d-DNA ta' bniedem ħassib, mhux DNA ta' ħanżir jew ta' qattuża jew ta' fenek. Tajjeb, mela huwa uman żgur. Hija materja umana. Hija tixxu umana. As opposed to any other speċi li hemm. Mela dik nafu. Issa, l-ixu hija, pereżempju, jiena il-valur tiegħi bħala bniedem mhux fidejja qiegħed, il-valur għax jiena persuna. Mhux hekk? U dak huwa l-valur morali tiegħi. Issa, allora l-ixu hija f'liema punt hemm persuna jew m'hemmx persuna. Issa hemm nies li addirittura l-argument ta' personhood jarmuh, almenu l-argument tal-Knisja teoloġiku huwa a person has a certain moral value, kull persuna fid-dinja se jekk hux l-aktar disabled, l-aktar xieħ, l-aktar attiv jew l-aktar żgħir jew l-aktar whatever, kulħadd għandu dan il-valur intrinsiku importanti għax huwa persuna. Mbagħad il-Knisja tagħmel argument għal fej persuna għandu valur għax maħluqx biha Alla sabaħ u dala. Issa, allura l-argument huwa li għandna nagħtu l-istess rispett u l-istess drittijiet għal kull persuna irrispettivament mill-kapaċitajiet jew l-istat tagħhom, mhux hekk? Issa dak argument wieħed. Hemm nies oħrajn li jgħidu narmu hemm l-argument tal-personhood u ngħidu l-argument ta' consciousness. Imma ftit differenti fis-sens. Allura jgħidu sakemm l-entità li hemm hemmhekk biex ma nsejħulix persuna tħosslu ġieħ jew ma tħosslu ġieħ jew konċi li tħosslu ġieħ, mela nistgħu neħilsu minnha jew ma neħilsux minnha. Ġi addirittura hemm xi nies dawn ma vera ultra fringe biex ngħidu kollox, li jgħidu allura inti jista' jkollok postpartum abortion. Voldiri, fimta? Voldiri nagħmlu abort wara li titwilet it-tarbija. Għax jgħidu. Ma mill-raġunament timbet dik. L-argument huwa li, pereżempju, l-entità biex ma nsejħulix persuna issir self-conscious ħafna aktar, mhux mal-ewwel. Forsi issir conscious, allura. Issir self-conscious iktar tard. Konxu li teżisti. Jekk di mhix konxa li teżisti bħala jiena. Tifhimni, da ovvjament nies differenti, kollhom argumenti differenti skont li jaħsbu, ġifieri ma rridx painting with a broad brush hawnhekk, mhux hekk ġifieri naf li hemm irqaqat u finezzi differenti. Imma almenu l-argument li tuża l-Knisja huwa persuna għandha valur intrinsiku morali. Allura l-aktar persuna jew disabled, jew xieħa u għandha bżonn kura medika, insomma, jew addirittura fil-ġuf għandha l-istess valur morali u ħaqqal daqstant l-istess drittijiet da. Allura b'xi mod ieħor l-argument tal-eutanasja u l-argument tal-abort għall-Knisja huma they overlap a lot. Meħabba l-istess jew almenu parti kbira minn dawn żewġ argumenti huwa il-valur morali intrinsiku tal-persuna. Għax it is a person. U l-len mill-talim tal-Knisja, speċjali l-Knisja tajlek isma' skont dak li aħna ġejna malma, aħna l-koll eku tal-Alla, jew aħna l-koll tfal tal-Alla. Biex dik ukolli ngħidlek isma' ma kif għandek tispjega dan il-valur il xi ħadd li teoloġikament mhux qiegħed fuq l-istess paġna tiegħek. Issa, mela, there's only so far we can get, mhux hekk?
Jiġifieri jiena naf nitkellem Matiju pereżempju, nieħdu hekk. Matiju mhux hekk li ma jminx falla u sabaħ u dalam. Mela nsiet isma', all right, aħna nemnu l-bniedem maħluq immaġini tal-Alla, imago Dei, mhux hekk dil-kelma li jużajt. Huwa persuna, għalina persuna tfisser hekk, tajjeb. U allura għandu valur intrinsiku morali. Issa, ma temminx falla, all right, ma b'xi mod ieħor naħseb hemm argumenti oħrajn li nistgħu naslu għal-menu li naqblu jiena u Latiju li ngħidu isma' il-bniedem xorta waħda għandu valur intrinsiku morali. Issa jista' jkun tgħidli le, u ma sax immerik jiena. Tifhimni ma naħseb there is compelling evidence filosofika, mhux hekk issa mhux xjentifika, xjenza ma tistax tgħin hawnhekk sa ċertu punt. Hemm biżejjed qisu evidenza ngħidu isma' kull bniedem ħaqqu l-istess drittijiet, ma taqbilx li kull bniedem ħaqqu l-istess drittijiet, jew jekk huwa disabled pereżempju, jew jekk xjaħ u issa qed jiżmaga ħaqqu inqas drittijiet. Tgħidli le, mhux kulħadd. Mela allura qed naqblu li l-valur morali tiegħi m'għandux jaqsam mal-kapaċitajiet fiżiċi tiegħi, jekk inkapaċi niġri 100 meters iżjed minnek għandi aktar valur morali minnek. Le. Bħalma l-argument finanzjarju jekk jien aktar sinjur, ħaqni aktar drittijiet umani, għalkemm din narawha fis-soċjetà xi kultant, mhux hekk il-sinjuri jkollhom aktar drittijiet u l-fqar. Dan huwa argument ta' kif il-fqar ħaqhom l-istess drittijiet, għandna nispettawhom u ngħinuhom għax appuntu għandhom l-istess valur morali bħalna. Li hu interessanti li ovvjament waqt li tajda ġewni żewġ sibijiet, waħda hija li ovvjament in-naħa l-oħra tal-argument huwa l-faxxiżmu spiex ta' mela mhux ovvja jekk jien iktar b'saħħti minnek, ħafna iktar drittijiet. Hitler u r-razza Arjana u ma kienx unikament Hitler ġifieri anke naf l-Ispartani ma kienux jgħidu kienu jħallu tfal. Ma nafx hekk mejt jew vera. L-Ispartani kellhom stejjer tal-blieħed ġifieri darba ta' waqt il-podcast ta' Peppi, insomma dawk kienu jitfawhom fl-appartat, meta jkunu tfal u l-affarijiet li kienu l-affarijiet inspjegabilment diffiċli u krudi li kienu jgħaddu minnhom kienu kbar. Imma anke pereżempju l-Ġappuniżi kellhom speċa din il-fema li huma razzi superjuri. Tfal li meta jitwildu jindunaw li għandhom ċertu difetti partikolari. Dan id-Darwinizmu speċa, int għandek mela minn fuq naħa għandek dan id-Darwinizmu illi huwa fis-sisien tal-faxxiżmu, tal-exceptionalism li kellhom ħafna razzjat u ċivilizzazzjonijiet u li qed hemm ċivilizzazzjonijiet nimmaġna llum il-ġurnata li għadhom iħossuha din il-ħaġa. Mbagħad fuq in-naħa l-oħra għandek il-fatt li d-drittijiet huma fizzjoni fl-aħħar mill-aħħar. Imma skont dit mur lura għal l-oġġettività morali. Jiġifieri, alright, id-drittijiet ma sax nesperimenta nsibhom, mhux hekk imma jien għandi nifhem jekk jiena u inti. Irrelevanti jekk temminx falla bħali jew ma temminx falla, jew l-akbar għatu jew whatever. Jekk nistgħu naslu naqblu li l-bniedem għandu valur morali, issa mbagħad nistgħu niddibattu ħin ieħor minn fejn ġej dak il-valur morali. Imma jekk nistgħu għalmenu at the very least naslu npoġġu bil-qiegħda u naqblu sma' l-bniedem ħaqqu rispett għax għandu valur morali. Issa, u jekk naqblu li kull bniedem, irrispettivament minn daw il-varjazzjonijiet, għandu ħaqqu l-istess valur morali, mela allura minn hemmhekk joħorġu d-drittijiet kollha. Mela allura jien ma sax noqtlok lilek, għax int għandek l-istess valur bħal m'għandijiem pereżempju. Jien m'għandi ebda dritt fuqek pereżempju, jiġifieri d-drittijiet l-oħrajn kollha umani, eċċetera, joħorġu mill-valur morali tal-individwu. Ma nafx ma taqbel fuq għadija almenu? Mela jiena intuittivament, però ma nafx hekk xi ħaġa li tnislet fija minħabba l-kultura li twilt fija bħal metlek għandna ommi Frances Malija, ġifieri jiena waħda mill-ewwel memorji li għandi nibki ħdej ommi għax qed jiena kelli xi fuq ma kan kelli żmien 4, 5, 6 xi ħaġa għax qed jilliberaw il-Nelson Mandela. Għad nisallum jekk naħseb fuq ankun se ninfaqa nibki. U allura ovvjament jiena għandi ċertu preġudizzi, ċertu biases. Però għandi kol kurzita fija għax naf biżejjed storja, per eżempju bħalissa qed naqra fuq Ġengis Khan, per eżempju, li krem għal dik il-ħabta ħafna ċivilizzazzjonijiet li kienu jħossuhom li huma superjuri, huma ċivilizzazzjoni superjuri li meta jiltaqgħu jien naf meta l-Ingliż iltaqgħu mal-Aboriġni l-Awstralja, daw qalu hemmhekk din hija art mingħajr nies, għax daw mhux nies. Jiġifieri mbagħad il-mistoqsija li speċta nixtieq xi darba nwieġeb jew nistgħu nistaqsuha jiena u inti issa. F'liema punt il-bniedem iddeċieda li hija universali li l-valur tal-bniedem huwa universali u
x'immotivah li jagħmilha. Issa jiena naħseb li dak li mmotivah li jagħmilha li l-evoluzzjoni sawritna b'tali mod illi għalmitna isma' aħna ħafna iktar b'saħħitna meta nkunu kollaborattivi u mhux espliċitament kompetittivi ma' xulxin. Naħseb minn hemm ġejjin. U forsi di li lektur ta' kaxi jana utilitarian qed ninduna għat li qed ngħidu stien. Ma taħseb li vera taħseb li ħu l-politika preżenti tad-dinja llum. Qegħdin nerġgħu mmorru għal might is right. ċe għaddiju kollaborazzjoni, għaddiju naħdmu fl-imkien, għaddiju ngħinu żgħir biex jimxi l-qudiem, ċe jiena b'saħħti jekk in-setejni relevanti x'għandek bżonn inti murlem u ħammexxi jiena. ċe, ma tantx qed naraw kollaborazzjoni, almenu fuq livell internazzjonali. ċe, kull struttura, il-UN, min jgħid l-Ewropa, l-Unjoni Ewropea, ċe daw kollha qed jiġġieldu biex in-NATO, qed jiġġieldu biex iżommu il-laqda ta' bejniethom. Jiġifieri niddebatti kemm, ċe mhux niddebatti fis-sens I question kemm il-bniedem għaraf li naħdmu fl-imkien hija aħjar, ċe jien nemmen li naħdmu fl-imkien hija aħjar. Imma ma nafx tħares barra jikollok ċertu jitħollok id-dubju, tej vera minni għadi? Mela, jena naħseb li l-bniedem għandu ħafna sfumaturi u naħseb jgħaddi, storikament jgħaddi minn periodi differenti. U jekk ikolli forsi nħares lej l-istorja tal-bniedem u għet jista' jara illi minkejja illi bħalissa għedin anka f'kompetizzjoni ma' xurxin, anka l-punent stess jgħet f'kompetizzjoni ma' xurxin. Li hija xi ħaġa ġdida ħafna lina daw l-aħħar 80 sena. Però dak li preċedi daw l-aħħar 80 sena kien kompetizzjoni feroċa ħafna anka partikolarment fl-Ewropa stess, jiġifieri jekk tara l-istorja tal-Ewropa mija xejn għajr gwerer. U li hemm xi statistika li minkejja dak kollu jaddej bħalissa fid-dinja huwa żmien iż-żmien fiċ-ċivilizzazzjoni tal-inqas gwerer, if you want to believe, mhux fis-sens. Mhux qed nikkwestjoni għall-West żgur. Imma ġifieri surprisingly minkejja dak li naraw, huwa jgħidulna hemm xi statistiċi jidher li ili tal-rajta di. Li huwa żmien tal-inqas konflitt fl-umanità speċi ta' jew from recorded history pereżempju. U jien dik dawn biex ngħid kollox, dik dawn naħseb il-bniedem huwa intrinsikament tajjeb. ċelli lin minn immaġini talla. Imma naħseb we are good. We do bad things, imma we are good. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Mela, għax qed immissu ħafna ħwejjeġ illi kollha nixtieq nesplorhom f'konnessjoni mal-AI. Però nixtieq qabel ma naslu għal dak il-kapitlu, nixtieqna nistaqsu naqra il-mistoqsija tal-free will. Sewa. Għax qisu qed nippuntaw lej dak li huwa osservabbli. Sewa il-bioloġiku, dan id-DNA u daw l-ormoni u l-neurotransmitter u s-synapses u daw l-affarijiet kollha. Mbagħad skont ngħidu nieħdu speċjali skola ta' Aquinas li tajt isma' aħna qegħdin x'imkien bej il-materjaliżmu u d-dualizmu sejt x'terminu tajta? Hylomorphic. Il-hylomorphic model. Eżatt. Sewwa, li qisu qed jimplika illi x'imkien integrat f'dan il-proċess bioloġiku li huwa l-annimal hemm qisu pilota illi ħares lej forsi nistgħu ngħidulu il-pain pleasure paradigm u jieħu ġudizzju li ma deċiżjonijiet għandu jagħmel skont il-moralità tiegħu. Hemm ħafna. U anka, insomma, mhux se nkun font la speċi ngħidlek kif għamilt id-domanda. Lele fis-sens, all right. Probably tfajt implikajt ħafna affarijiet li speċta dejquk. Mexxu. Fattibli? Inċedijilek. Ara, l-argument tal-free will is-soltu maqsum f'daw it-tnejn.
jekk vera hu dak li jedna qabel fuq il-fizikalizmu d-dualizmu għalmenu. Tajjeb, u għalmenu biex nisimplifikaw il-hylomorphic itfaħa mad-dualizmu. Tajjeb, għax għalmenu xorta waħda l-hylomorphic theory jisu ditejt xorta waħda li hemm xorta waħda xi ħaġa li mhijiex fiżika. Allura l-fini tagħna għalmenu ma taqax taħt il-fizikalizmu. Biex nissimplifikaw. Imma li ma tisseparax ruħha essenzjalment. Ġifieri. Dik hija d-differenza bejn. Ġifieri tnejn li huma importanti, ġifieri il-dualizmu estrem, pereżempju Platun. Platun kien dualist estrem. Platun ir-ruħ huwa dal-persuna bil-joysticks u l-joysticks jikkontrolla dan il-ġisem tagħna da. Ġifieri qisu l-puppet master huwa r-ruħ u inti l-puppet. Kienet l-analogija li għamiltien, ġifieri mhux eżattament hekk. Platun hekk kien jgħid. Tiegħek kienet iktar qrib dik. U Platun ġifieri addirittura jgħid il-ġisem huwa ħabs. U aħna rridu noħorġu minn dan il-ħabs tal-ġisem, dak li hemm fil-materjali fl-astratt huwa ola u dak li naraw madwarna huwa issa again għandu ħafna dettalji żgħar insomma maħna tajjeb. Issa, l-argument tal-free will li huwa insomma wieħed minn dal-argumenti perenni, mhux hekk? Is-soltu jistrieħ fuq il-biċċa xogħol. Nagħmlu mod inti fiżikalista, materjalista, mhux hekk li temmen kull m'hemm il-fiżiku, li inti kull m'hemm il-brain. M'hemm xejn immaterjali fih, hemm il-brain, tajjeb. U jista' jkun bil-mod bix-xjenza u bil-bioloġija u bil-xjenzati jkollna l-informazzjoni kollha ta' kif jaħdem moħħok brain, tajjeb. Mela, jiena allura jekk jiena fiżikalista suppost l-argumenti reġi. L-argument tagħhom ikompli li b'xi mod jew ieħor allura jien ikolli nista' nkun naf. Inti għalfej tagħmel dawn id-deċiżjonijiet fil-ħajja tiegħek. Minħabba dil-biochemistry li għandek f'moħħok. Tajjeb? Jiġifieri hemm nies illum anka biex qisu nar xi ftit l-affarijiet tal-AI, qisu jgħidu sma' allura nistgħu pereżempju nieħdu mediċina, tajjeb, jiġri dawn nies li jgħiduha tajjeb u mhux dawn professuri Oxford tajjeb, mhux xi miġnun għandu blog, tajjeb. Jiġri daw jemnu li bil-qudiem. It's not a big deal, noħolqu mediċina, palma għandna jinnaf nagħmlu gene editing nistgħu nagħmlu jinnaf għal xarek, għal għajnejk u da. Jista' jkollna anke pereżempju ċertu gene editing jew anke ċertu mediċina biex inti tkun aktar onest, inqas pereżempju violenti, tkun aktar calm. Ġifieri we alter the decisions you make or your dispositions through the medicine we take. Tajjeb, diġà għandna ċertu ta' mediċina hekk, imma daw jgħidu tkun aktar kważi il-mediċina it alters you morally. Ġidaw jilu moral cognitive enhancements, tajjeb. Diġà għandna wkoll is-sibmina da btixtri dal-powder u jagħmlek aktar tikkonċentra u aktar focus issa. Kemm vera ma nafx jiena, ma insomma. Issa. 100% vera hu. Fis-sens ma nafx powders u hekk imma pereżempju jiena bl-ADHD illi kiekum naħseb ma naħux l-istrattera. Le, mela, jien mhux qed nikkwestjoni għall-mediċina. Le. Jiena mbagħad naħseb imma mod ngħidlek isma' dil-mediċina għall-ADHD, fine. Jew għad-depression, pereżempju, jew għall-issues oħrajn mentali, kognittivi. Imma mbagħad naħseb hija qabż oħra ngħidlek isma' għandik dil-mediċina biex kien ikun aktar ġenerus. Le, mek bdejna sfumaturi perikolużi. Imma dil-tip ta' mediċina, jekk inti temmen, mhux għalik, jekk persuna jemmen, jekk wieħed jemmen, li allura kull ma jeżisti għal fiżiku u aħna kapaċi kollna bix-xjenza il-fatti kollha fiżiċi, tajjeb, mela l-fatti fiżiċi jiddeterminaw id-deċiżjonijiet kollha tagħmel, inklużi d-deċiżjonijiet morali, għalfejn tħobb il-martek, għalfejn tiġi tagħmel dan ix-xogħol, għalfejn ma nafx. Equals no free will. Allura l-argument huwa il-fiżikaliżmu is-soltu jgħidu ma jwassalx jiċħad il-possibilità tal-free will. Issa kien hemm nies li provaw di benġluha. Tajjeb. Mela li Sam Harris jipprova jbenġilha ħafna di. Jien li naf l-argumenta dawn ħawadhom qasna jidher li Davidson, Donald Davidson. Li wkoll kien wieħed dal-filosofi ġifieri daw Dennett Davidson, Sam Harris daw xut minnhom. Le, mela Dennett, Harris, Hitchens, Dawkins. Daw keħe. Issa Davidson huwa filosofu. Sewa. Tajjeb. Davidson per eżempju nittama mhux qed inħawwat l-ismijiet, tajjeb, jista' jkun qed inħawwat l-ismijiet. Davidson per eżempju għandu jew Dennett, inħawwadhom daw tnejn. Wieħed minnhom għandhom dil-idea li m'għandniex consciousness per eżempju li semmejt. Eliminativism, neliminaw il-conscious, ġifieri il-conscious hija biss fizzjoni, mhux vera. Issa, wieħed minn daw it-tnejn qed inħawwat l-ismijiet Dennett jew Davidson għandu dil-idea ta' compatibilism. Voldiri li il-fiżikaliżmu huwa kompatibbli ma' element ta' free will. Imma juża dil-idea kważi isek qed fuq roller coaster. Isek għaddejjem il-ħajja, inti qed fuq il-roller coaster. B'xi mod jien ma tantx ikkonvinċin dal-argument tajjeb, imma ovvjament ħafna nies li iżommu dil-idea għaliex għalihom l-alternattiva għall fiżikaliżmu huwa xi tip ta' dualizmu li huma jaraw, mhux hekk dan mbagħad tagħmel argument li mi l-aktar plausibbli jew l-aktar tagħmel sens.
Għax nisidu nippreferi nżomm dil-idea naqas stramba ta' free will milli nieħu l-idea aktar stramba li mhux fiżikalisti aħna li hemm element dualista, li hemm element immaterjali, hemm xi ta' ruħ jew mind. Kważi nasib jkun intelligenti biżejjed biex tagħmel daw it-tip ta' argumenti u tasal għal forsi għal konklużjoni li il-moħħ huwa fenomenu materjalist. Jekk ukoll inti tkun bniedem etiku, u by the way daqt naslu għal etika naf li fuq hekk suppost dal-podcast. Imma ħanaslu. U kollu filosofija, ma Pass ħanaslu. U jekk inti b'xi mod bniedem etiku, tintebaħ illi la darba inti mbagħad isek teżonera il-bniedem mill-fakultà li għażel. U l-konsekwenzi tagħhom. U l-konsekwenzi tagħha tista' tkun kaos. U allura spex ta' mbagħad tibda tfittex tajt mela jiena wassalt il-semmija u l-qarrejja tiegħi sa dal-punt illi spex għamilna deconstruction tal-mind x'inhu. Wasalna fil-punt illi m'hawnx free will. Issa għandi argumenti oħra l dieta. U hekk nistgħu naslu għal kaos soċjali. U allura mbagħad tibda tipprova targumenta di ħaġa li jagħmel Harris u nasib hija l-iktar ħaġa li Harris ma jikkonvinġinix. Issa jien għandi argument differenti minn di, għalija personali tajjeb. Jien naħseb l-aktar affarijiet, mela, il-fizikalisti mhux hekk, fizikalisti da, allura il-loġika b'xi mod ieħor dak kull tiddeċiedi kapaċi ndeskrivu bil-fatti fiżiċi fuq il-moħħ. Jien naħseb di tidħol mbagħad daħħalna fuq l-AI ukoll, ġifieri xi ħin. Jien naħseb l-aktar affarijiet li jagħmluna umani huma l-affarijiet irrazzjonali li nagħmlu. Dan huwa jien tajjeb, dan jista' jkun argument. Ħafna naqbel miegħek. Mela, u b'mod partikolari nieħu tliet affarijiet, tajjeb, il-kapaċità li nemnu, il-kapaċità li nittamaw u l-kapaċità li nħobbu. Inċidentament bħala bracket żgħira, il-fidi ta' mawl imħabba huma t-tliet virtujiet teologali għall-Knisja, imma put that aside, injura. Tajjeb? Tajba l-pitch, tajba l-pitch. Iġifieri, hu l-imħabba vera, dik l-aktar nies. U meta ngħid temmen mhux temmen falla, ta' anke temmen li bħalissa barra x-xita. Tajjeb, ġifieri temmen just the ability to believe X, whatever X is. Tajjeb, imma nsija, u insa t-tama, xit-tama xi kultant nħawdu għamal ottimizmu, mhux l-istess ħaġa. Hu l-imħabba. Mela, jiena nħobb il-xi ħadd, issa. Jiena nħobb il-xi ħadd, hu tiftakar I love you, I need you because I love you, jien nażel li nħobbok. Inti forsi l-ibtili jew tini bissi jew qatt ma rispettajtni jew ma nafx, jiġifieri jien met nieħu xejn minn di relazzjoni b'xi mod imma jien nażel li nħobbok. Nażel li f'kull deċiżjoni nfittex il-ġid tiegħek. U biex nagħmlu aktar ibsa taf kif biex ma jajrunix ta' kontrina, ins daw relazzjonijiet evoluzzjonarji mhux ommu t-tifla jew missieru t-tifel pereżempju, għax da tgħid isma' aħna we are wired li jekk it-tifel itik bissiq xorta waħda trid tieħu ħsibu ħabba l-evoluzzjoni. Insihom. Żewġ minn nies iltaqgħu fit-triq, żewġ tieħbieb, aqqas koppja ġifieri biex ikollhom it-tfal, neħħi kull element evoluzzjonarju tajjeb. Jien niltaqa' miegħek u jien irridlek il-ġid. Jiena ti voglio bene Taljan, mhux hekk jiġifieri. Jiena rrid inħobbok, jien nażel li nħobbok. M'hemm ebda raġuni loġika għal fejn għandi nħobbok. Imma jien nfittex kull ħin u kull mument nieħu d-deċiżjoni u kemm it-tieni bissiq xorta waħda nażel. ċew dana l-istatistika. Imma inti taħseb li xi ħaġa mistika di? Naħseb hemm element divin fiha di. Divina. ċew naħseb il-fatt li nistgħu nagħmluha. L-għonet hija waħda mill-affarijiet li tagħmilna umani as opposed to annimali. Il-fatt li nistgħu nagħmluha naħseb hija differenti. Jiġifieri tgħidli x'mhux kapaċi jagħmel l-AI. U naħseb dawn huma tliet affarijiet li naħseb da. U b'xi mod ieħor naħseb kapaċi nagħmluhom b'xi mod ieħor għax hemm dan l-element divin f'kull bniedem, kredenti u non kredenti. Biex bro, għandi bosta mistoqsijiet relatati mal-AI fuq da. Inkellek tintużuċini xi ħin jidhirli. Le, fl-aħħar damna. Għaxrajt il-ġuri għadda raħ jinkbir. Mela, l-introduzzjoni. Ħassir fija, u fl-aħħar namlu għanżom. Le, mela. Dan l-imħabba irrazzjonali biex għalli għandi li t-tifla tiegħi li kultant qabel ma ġejt tipo kon sejjer u tilaq mid-dar għatli ċaw. No?
U speċta tant għandi t-tama li t-tifla ta' li ċaw qabel ma nitlaq li jena f'moħħi smajta, speċta hija kważi benign psychosis speċta, di da proġettazzjoni. Tidħol qudiem karozza biex mhux hekk? Mhux hekk. Issa, tħobba, imma min ikun vera fonq lejt imma inti tagħmel hekk biex tkompli l-ispeċ, istaw argumenti li jsiru. U naħseb li mela jiena meta twildet it-tifla u kont għamilt xi 6 ma nistax norqod. U qed nara l-affarijiet u qed nxtrob u xorta kull darba li tibkidin b'xi mod bladam kollu juġani nistembaħ nbidli l-ħarqa naħsli l-asor mar-riħħa. Ir-riħa ngħidil għal-mara kemm ma dir-riħa ħelwa. Imma dir-riħa ħelwa. Umbat, wara speċa wara li kont ngħaddi minn dik l-ordi l nerġa' ntefa' fis-sodda ngħid tara kemm hi kapaċi titnejjek bik il-bioloġija. Jiena qiegħed x'imkien bejn l-isbuħija poetika, mistika, divina u li l-evoluzzjoni li nislet fija li isma dik vulnerabli. Ma mebda xejn ħadd li jista' jipproteġiha għajr inti m'hemmx tagħmel u inti ħajkollok tbagħti jiġri inti where the buck stops. U dik evoluzzjoni mod evoluzzjonarju. Naħseb taħlita ta' tnejjena. Taħlita ta' tnej. Jien ma nasax ngħid li żgur m'hemm ebda impatt evoluzjonarju. Żgur li hemm bil-forsi. Jiġri anke jekk tara pereżempju jien naf kif ġibu ruhom l-annimali meta għandi tmur ħdej il-ġeru tagħhom. Imma jien ma nasalx ngħid li għalina l-bnedmin għalmenu kull mi sibli kull omm u missier li hawn f'Malta u fid-dinja u jgħidulhom inti t-tifel u t-tifla tiegħek tħobbhom biss maħabba l-conditioning evoluzzjonarju tiegħek. U jgħidlek mhux vera, ċejn ħobbhom għax ħobbhom. Però jista' jkun ukoll li dawn in-nies mhumiex familjari biżejjed mal-proċess evoluzzjonarju biex jagħtu speċa jekk ngħidilhom isma' inti għalfejn naf għalfejn għandek il-ġuħ. Għallek għax ma kilx, ma mhux se jkunu jafu illi speċa għax baqatlek l-insulina u mbagħad telawlek ċertu hormon, biex ma jkollhomx ħafna nies m'għandhomx daqshekk dak l-arfin. Jiena naħseb li l-evoluzzjoni jien qiegħed x'imkien speċa fejn. Għax jiena nħobb l-arti, nħobb il-poezija, nħobb għandna l-kanzonetti u nħobb nara x-xemx nieżla u noqgħod nanna il-mara speċa daw l-affarijiet kollha jogħġbuni. Nara xorta l-poezija u niġi naqan jekk l-evoluzzjoni, naħseb jien hemmhekk qiegħed. Tiftakar dik il-biċċa ta' The Matrix fejn ikun qed jiekol l-steak. U jgħidlu isma' din l-steak mhux ta' vera speċta, u speċa liħor jgħidlu hija ma jinxala bibi, speċa xorta tintoma. U jien x'imkien hemmhekk qiegħed speċta minkejja li nifhem li l-evoluzzjoni għandha din il-funzjoni li tiżra fija il-bżonn illi t-tifla tiegħi nipproteġġiha kosta kollox, illi jiena nħossni li rrid nipproteġġi l-mara u rrid nħossib id-dar u daw l-affarijiet kollha. Biex ta' jiena daw l-archetypes nidħol fihom bruħi u b'ġismi u nieħu gost noxa fihom u nħoss sodisfazzjon kbira meta nkun missier tajjeb pereżempju. Mela, okej, le, mhux se naqra. Però naħseb naħseb għandna eżempji fis-soċjetà u fl-istorja tal-bniedem li mhux ftit li at times jikkontradixxu dan il-fatt fis-sens. Iġifieri, all right, li hemm mela l-argument li qed nipprova nagħmlu mhux hekk huwa li għalmenu li qed nipprova nagħmel jien huwa li hemm dan l-element evoluzzjonarju imma ma naħsibx li huwa biss l-element evoluzzjonarju. U proprio għax aħna bnedmin razzjonali xi kultant kapaċi anke nieħdu deċiżjonijiet razzjonali li jmorru kontra l-evoluzzjoni il-conditioning evoluzzjonarju. Wieħed mill-eżempji forsi huwa pereżempju il-martri. Jew insa l-martri, forsi il-martri huwa. Il-martri huwa. Imma nistgħu ngħidu. Arketipa tajjeb ħafna. Imma martri timur ta' ħaġa reliġjuża, ma pereżempju nistgħu nsemmu anke dawk il-freedom fighters, mhux qed jiġuni. Mhux qed martri reliġjużi, se jkun martri għal kawża. Persuni li jmutu, jew li. Martin Luther King pereżempju. Issa u forsi mhux imutu, ma almenu isofru ċertu realtajiet umani għal kawża li di per se għalmenu at face value ma tidix evoluzzjonarja. Issa, ħan għamil brackets hawnhekk u biex nirrispondi forsi dak li jgħidu li l-lun jien tal-limt.
li naħseb kull ħaġa li nagħmlu tista' taqbad issib xi ħadd jgħid imma dik evoluzzjoni. Jiġifieri jien l-argument anke evoluzzjonarju jiena jdejjaqni ħarira żgħira għax dan Alla jbirek kollox evoluzzjoni. Imma ma jistax ikun li forsi hemm nexus bejnietom daw iż-żewġ idejat li huwa per eżempju il-martri jeżistu anke per eżempju fin-naħal jeżistu. Sewa mela. Jiena nħobb jew għamilt ħabta naqra ħafna ammont sostanzjali ta' etoloġija u l-archetypes ta' Jung. U tara daw l-overlaps li inti speċta bħala annimal meta titwilet per eżempju tkun taf illi sider ommu huwa l-post taf. Jew taf li dik il-fjura hija fejn inti għandek bżonn tmur għax inti għandek il-programm f'moħħok. Dak tal-istint, ma l-istint iktar qisu spiex ta' huwa fucking viżwali spiex ta' inti rajt il-viżwal u dak il-viżwal trigger jaġwa fik behavior. Li dik mhijiex xi ħaġa li hija sempliċement nistgħu ngħidu hija diki. Issa, il-bniedem naħseb illi għandu l-istess proklivitajiet. Imma huma għax il-bniedem huwa iktar kumpless fl-intelligenza tiegħu, iktar kumpless fil-biokimika ta' moħħu, eċetera. Dawk l-archetypes isiru iktar sofistikati. Però li per eżempju l-idea tal-martri f'annimali oħrajn tara li jiddeċiedu illi jisma' imma l-ulidhom mhux għall-ġustizzja? Mhux għall-ġustizzja, imma l-ġustizzja mela. Ħanibniha bil-mod jew biex ħanibni blokka fuq blokka. Mela, il-raġun li jagħmluha ma jagħmlux għall-ulidhom neċessarjament, jagħmluha għall-grupp. Jiġifieri pereżempju d-naħal jagħmluha għall-grupp jew in-nemel jagħmluha għall-grupp. For the collective good. Issa għax aħna iktar suġġettivi, kapaċi naħsbu b'mod ħafna iktar suġġettiv minn nemel, ngħidu il-common good tal-grupp huwa il-ġustizzja soċjali. Sewwa biex nemanċipaw. Allura tagħmilha l-grupp. U qed tagħmilha xorta l-grupp. Issa jiena li qed nipproponi fej in-nexus jista' jinħoloq bej in-nies li għadu huwa kollox imnisser mill-evoluzzjoni u jista' jrid speċta ejja nfittxu xi ħaġa naqra iktar profonda, aktar divina, aktar ederil. Jista' jkun li d-divinità sempliċement qed topera trammite hija il-puls li għaddej mill-evoluzzjoni. Jista' jkun. Imma jiena hawnhekk kważi l-argument ma nħoss bħal monogamija pereżempju. Kif tispjega evoluzzjonarjament il-monogamija? It is socially unacceptable li inti kull tfajla li tara taqbes fuqha. U tajjeb, menu mali. Issa, u aħna l-lum ngħixu f'soċjetà, issa mhux kullum kien u pajjiżi oħrajn le, imma nieħdu l-għażla tal-monogamija. Il-fatt li hawn persentaġġ sostanzjali tan-nies li jippruvaw jgħixu għalmenu, issa jgħixu ħaġa oħra, li jippruvaw jgħixu l-monogamija. All right, stronger family ties, more protection for the young. Ma naf kif tiddiskrivija mbagħad fuq il-livell evoluzzjonarju. Jien xi kultant inħoss li l-argument evoluzzjonarju żurżieqa dejjem tista' tasal hemm, dejjem imma jekk allura hekk din hija risposta għal kollox mela risposta għal xejn. Le, jew fil-basement insibu li il-dizin divin u l-evoluzzjoni u hemm simbiosi bejniethom. Forsi jien qed nipproponi illi l-evoluzzjoni hija il-mod li d-divinità tiddiżinja. Kemm teologu tajjeb ħaġek. U għal-perjodu kien xand mill-Knisja u mbagħad qalu le da għandu raġun. Jew jista' jkun għandu raġun għalmenu. Telar de Chardin. Dakin mhux mhux tal-ħaxix tajjeb, de Chardin, CHARDIN. Dakin ġeologu u jisu paleontologist, ma mhux tad-dinosauri tan-nies ifittex bħal dawn li sabu tar dalam.
Dat tip ta' xogħol hemm xi title għaliha. Għandek il-paleontologists. Tad-dinosaurs, le paleontologists. Paleontologists tad-dinosaurs. Ma ta' qisu ir-remains u r-remnants tal-bnedmin imma like ta' żmien ilu. U mhux arkeologu. X'kien jisimhom da? Etno xi ħaġa kienu daw tat-Times li sabu tat-Times, right l-artiklu tat-Times insomma, mhux tat-Times. U laqas tar dalam fejn tal-mellieħa. Etno xi ħaġa, insomma. Ħasebilna Ġiljano ħedilna. Arkeologu, insomma. Dak kien jagħmel dax-xogħol. Kien Ġeżwita fin-1900s. U dak l-idea li qisu l-evoluzzjoni kollha twassalna naqgħu teorija tiegħu, naqgħu dir. U allura kniesa qalet speċi ta' isma' just għal infatti batu ċ-Ċina jagħmel l-istudju tiegħu ċ-Ċina biex like more aqleb il-ġebel iċ-Ċina. Ethnoarchaeology. Xi ħaġek. Close enough. Kont naħseb hemmhekk jiena naħseb għadta f'xi punt. U dandu dil-idea li qisu juża mela. Il-Knisja ma taqbadx tgħid dandu raġun 100% imma dak iż-żmien kien tgħidu sma' di żgur li l-ereżija llum tgħid okej. Tipo, taf kif? Da miet illum, ġifieri ilu naqali miet, qisu mid-1900s miet. Dak kien jitkellem li qisu l-evoluzzjoni hija gwidata minn Alla, imma f'sensna aktar dettaljat. Allora kien jitkellem qisu bil-alpha point u l-omega point u meta ġi Kristu kellna qabża partikolari paradigmatika fl-evoluzzjoni. U l-omega point għalih x'kien? L-omega point li aħna s-sambat Rapture. Rapture fi għanfisa di per se hija aktar konċett protestanti, ma b'xi mod ieħor li aħna nsiru bħal Alla. Li hija il-Knisja tgħidek ukoll. ċolli xi ħin jew ieħor aħna il-ġisem u r-ruħ tagħna jingħaqdu aħna jkollna l-entità natura ta' Kristu li għamel mowt. Jien naħseb din l-iktar teorija li nħobb niffantasizza dwar. Issa, imma ġifieri jien bebda mod marrit ngħid isma' dinja l Knisja tajjeb. Ta' mhux hekk le. Aw anke ġifieri jiena tarani ħarriera żgħira hekk forsi għaliex jien kien hemm dejjem dawn l-iżbalji tul is-sekli tal-God of the Gaps. Ma nistgħux nifhmu għadi mela Alla. Umbat għamilna avvanzi xjentifiċi, skoprejna kif jiġri, mela mhux Alla. Allura jiena qisu. Mela Alla x'inhu? Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Alla huwa totalità ta' kollox. Alla huwa totalità ta' tajjeb, alla huwa totalità tal-verità, it-totalità ta' dak li huwa sabiħ, alla huwa li jsostni kollox u minn fej kollox joħroġ u kollox jirritorna għandu. Alla huwa dak li permezz tiegħu aħna kif jgħid San Pawl, fih ngħixu, nimxu u nitħarku fih aħna. We are in him. Alla qiegħed fid-DNA? Issa, x'ġifieri aħna qegħdin fih. Le Alla qiegħed fid-DNA. Imma issa dik l-interpretazzjoni x'ġifieri we are in him or he is in us, imma qiegħed fid-DNA, meta jien ngħid aħna maħluqin xbija Alla. Biex meta nismak tajda mill-perspettiva ta' xaħat li huwa biex qed jismak biex forsi m'għandix il-background nisrani jew biex xaħat li tipprova jitgħallem minn għandek, tipprova jifhem id-dinja kif tara inti. Qed nisma' illi għandek definizzjoni ta' Alla li qisha Alla huwa l-eżistenza infisa. Le, dak jiġi tip ta' panteizmu kważi. Ġifieri id-definizzjoni nisranija ta' Alla l-ownet, għajn jgħidu di, mhux hekk, ġifieri bil-filosofija Aquino kien jgħidu di. Bil-filosofija nistgħu naslu jien mal-ateu jew ma' non-credent. X'kien jgħid li ħadd issa? Li ħanejdlek, ġifieri not so many words qed nipparaphrase tajjeb. Ġifieri kien jgħid isma' bl-argumenti filosofiċi biss. Jien xi ħadd nista' nwasslu sa ċertu punt, sa ċertu definizzjoni ta' Alla. Ma mbagħad hemm bżonn l-argumenti teoloġiċi. Ġifieri bil-filosofija ma nistax nasal li nur li Alla huwa Trinità. Ma nistax nur li Ġesu Kristu huwa l-ibn Alla t-tieni persuna ta' Trinità li sar bniedem bħalna u miet u għam minn bejn l-imwiet. Ġifieri għax dak huwa argument teoloġiku. Ma dik hija qabża l fuq. Imma sa fej jista' jwaslek Aquinas. Mingħajr l-argumenti teoloġiċi naħseb l-eżistenza u għandu dal-famużi 5 ways. Il-5 ways to prove the existence of God. Issa, ħafna nies jaqrawhom għax huma osra u jgħidu danu dal-laġeb kollu. Issa n-realtà il-kuntest huwa li l-ktieb li fih jinsabu kien textbook għas-seminaristi.
Ġifieri mhux intenzjonat li jiġi l-akbarati u jiġi Richard Dawkins tad-dinja jaqraw da u jgħidu right, sorry, skużani, kellek raġun Mr. Aquinas u titlaqlem. Dun Aquinas ma nafx. Ġifieri imma b'xi mod ieħor l-argumenti ta' Aquinas huwa b'xi mod ieħor pereżempju, argument antik ta' Aristotle. Kollox għandu kawża fid-dinja. Mhux hekk? Jien qiegħed ħabba l-ġenturi dawk ġew u d-dinja ġiet ħabba l-Big Bang. Imma tasal f'punt fej x'kienet l-ewwel kawża? U dak insejħulu Alla. Dik wieħed mill-5 ways. Sempliċi ħafna. Ma biex xi ħin kien hemm bidu. Xi ħin kien hemm xi ħaġa li kkawżat xi ħaġa li dik il-ħaġa nfisha ma ġietx ikkawżata minn ħaġa oħra. The first cause, the unmoved mover. Ġifieri kollox everything is moved by other things. Hemm mover, hemm xi ħaġa li ċaqalqet xi ħaġa mingħajr ma ġiet imċaqalqa caused. Tajjeb the first cause, primary cause, unmoved mover, dak argument. Argument ieħor huwa X'inhi l-iktar ħaġa li ġalek tiddubi tal-eżistenza tal-Alla? Lustrina. L-aktar ħaġa li ġin dubju tal-eżistenza tal-Alla. Jew l-ħażen xi kultant naħseb l-ħażen tan-nies. Jew naħseb xi kultant li tipprova ma tantx tara bidla. ċe aħna suppost mixjin għal ħajja ħjar, mhux hekk? Mistiena jew tiġi salt nagħtek, ikun li kif is-sema jkun ukoll fl-art. Xi mod ieħor aħna mixjin il qudiem. Sija individwali, manka bħala soċjetà nittama, bħala ċiviltà, bħala tistinka tiġġieled, u mbagħad tgħid orrajt għedna li hawn inqas ġlied illum milli kien hawn jew qatt kien hawn fid-dinja. Imma naħseb tista' tgħid isma'. Xi mod ieħor ħadet niġġieldu ċertu ġlidiet l-istess u fin-natura tagħna. Da tissara ma jinbidel xi. Xi kultant, issa realtà forsi naħseb hija aktar ġlieda psikoloġika xi kultant naħseb. Ġieli kellek kriżi ta' fidi? Naħseb il-fidi jiena ħaw inqabbel ħafna l-fidi mal-imħabba. Jien miżżewweġ, mhux hekk għandek il-mara. Binix miżżewweġ formalment. Miżżewweġ. Għandek mara insomma, ġifieri għandek mara u tipprova tħobb lilha u tgħix ħajja magħha, mhux hekk? Mhux nipprova. Issa inti kull filgħodu tqum u jkollok dak il-fjuri f'żaqek u tgħid illallu l-isbaħ mara fid-dinja u nagħmel kollox għalik u da xi kultant tgħid il-fatt li ma nollix il-mejda u dana biżejjed. Jiġifieri. Ejja ma xorta naħseb li l-isbaħ mara fid-dinja. Iwa, le. Imma there are days when. Jiena disgustantament. Mhux hekk? Ma ovvjament hemm momenti fejn tajt. Jiġifieri naħseb il-fidi wkoll hija bħal imħabba x'tgħaddi minn dal. Jiġifieri tgħaddi minn ġranet fejn tara ħafna sħab, imma x-xemx xorta għad hemmhekk. Jiġifieri jien ukoll. Jiġifieri twemmin xorta jibqa' ġifieri fis-sisien qatt ma kien hemm mument fejn tant iddubitajt. Le, mas id-dubi jkun hemm. Le, ma rridx ngħid li qatt ma kelli dubi u ġieli jkolli dubi sal-lum, ġifieri mhux kwestjoni ta' sirt qassiż u le. Imma naħseb hija il-fidja propju l-ġlida kontinwa xi kultant li jien ħanibqa' nistinka anke dil-biċċa xogħol għax nemmen fiha, għax nemmen li jiġifieri Kierkegaard ħansemmu filosofi ieħor tajjeb. Jiġifieri tisma' u Zizek għax naf li tħobbu jgħid xi ħaġa simili. Ma nafx das kemm nobodu. Kull parti, ma dak huwa fil-fatt il-fulcrum tal-filosofija ta' Zizek hija l-paradoss. U Zizek huwa fucking paradoss. Jiġifieri da Zizek jgħid infatti meta qala dej kont hemmhekk jiena għax kien Dundee, Scotland, u mort nisma' dit-talk, it-talk jekk kienet fuq topic tkellem fuq 100 miljun ħaġa u l-aħħar kwarta għal ebilħa. U daħin minnhom f'dil meandering stream of consciousness ta' moħħu jgħid it-teologu vera min huwa, il-kredent vera. Il-kredent vera jgħid Zizek, ma nafx jemmen Zizek, ma naħseb. Le, Zizek huwa ateju. Nimmaġina però jara ħafna valur fil-Kristjaneżmu, jgħidlek li pereżempju il-Kristjaneżmu huwa spiex ta' il-vera, spiex ta' eruq ta' soċjaliżmu, spiex ta' komunizmu. Insomma, iġveri Zizek. Mhux neċessarjament ħaġa tajba dik, imma insomma. Le tal-komuniżmu, le tas-soċjaliżmu tajjeb, nimmaġina jew tipi ta' soċjaliżmu. Insomma, sfumaturi differenti ta' soċjaliżmu, ma għadlux fil-politika. Ġifieri, Zizek il-kredent vera min huwa. Il-kredent vera mhux minn studja l-Iżlam kollu, studja il-Kristjaneżmu kollu, studja il-Hindu. U fl-aħħar iddeċida li din hija vera, jgħid għax inqablu mal-imħabba, jgħid il-persuna li ħobb vera, mhux il-taqa' ma' di u ta' Zizek kattif f'dil biċċa xogħol, jgħid inti 5 on 10 għal-wiċċ, inti 7 on 10 għal-sidra, inti 8 on 10 għal-personalità tagħha. U jagħmelek mit-tfajlit kollha, jieħu average u jgħid mela di ħadet l-aktar score mela pal tal-Come Dine With Me speċjali. Daw ħadu l-aktar punti mela tirbaħ di. Jgħid le, jgħid l-imħabba hija dik il-ħaġa li kważi it is the most free thing you can do. Imma fl-istess waqt jekk ma tagħmilx tħossok li qed tikdeb lilek innifsek. Ġo jien ħoss li għandi insibni inħobbok lilek kważi, jiġifieri nħossni miġbud.
Kierkegaard kien jgħid ħaġa simili għax kien jgħid, all right, tfittex għall-evidenza u tfittex isma' koerenti l-Kristjaneżmu jagħmel sens, all right. Imma tfittex l-evidenza. Fl-aħħar mill-aħħar dejjem hemm punt fejn tittaqbis fid-dlam. Dejjem hemm dik il-qabża fid-dlam. U għalhekk viċin tar-imħabba u relazzjonijiet għax inti ilek kemm ilek ma' tfajla. Għalfej ma teżisti, għalfej jeżisti dak il-punt. Ħalli saqlek naqqa mikrofon biex intijak. Għalfej jeżisti dak il-punt li għandek bżonn tagħmel għal-qabża. Għax nasib dik ma tiġi vera fidi. Kien ma tkunx fidi. Imma taħseb li kull bniedem irid jagħmel dik il-qabża anka bħal pereżempju Hitchens li Baqas għal-axħar itenni li... Jien meta ġiġat fuq ju jgħid li huwa qatiju, mhux agnostiku jgħid li huwa qatiju, ngħidlu nammira l-fidi tiegħek. Għax biex xi ħadd jgħid Alla ma jeżistix, irid ikun l-istess livell ta' fidi bħal m'għandi jien li ngħid Alla jeżisti. Bil-fors. Għax it is an assertion. Inti qed tasserixxi xi ħaġa. Qed tasserixxi xi ħaġa mhux qed tgħid ma nafx. Qatiju ma jgħidx agnostiku jgħid ma nafx, jew jista' jkun. Qatiju jgħid Alla żgur ma jeżistix. Bħal jien ngħid Alla żgur jeżisti. Mela tnejli aħna l-istess fidi. Għalfej taħseb li hawn nies li huma daqshekk ċerti f'dik l-asserzjoni. Ma naf, ċerti li Alla ma jeżistix? Inna, efem, naħseb l-istess affarijiet li forsi kkaġunaw dubji f'nies oħrajn, ġifieri jew tara l-ħażen fid-dinja, jew tara l-ħażen fid-dinja se hija morali, jien naf jien inweġġa lilek. Ma m'hemmx għalfejn li jkun Alla benevolenti li jħobb il-kulħadd. Jew nkella naħseb jiena nħoss issa jikkonċedu forsi hemm prime mover pereżempju. Jiena pereżempju, issa m'iniex ħati, mhux hekk allura ovvjament ħankellem kontra l-ateizmu. Ġifieri naħseb min huwa tlift train of thought issa. Ma aħna qed nippruvaw niskopru. Jo jiena taqsejtek. Inti l-ipotesi tiegħek. X'inhi għalfejn in-nies jiddeċiedu li jkunu daqshekk ferventament. Iva dik kont se ngħid iva. Jien naħseb it is a misplaced trust and overly misplaced trust in science. Iġveri n-nis li jdu l-xjenza. Issa jena xjenza nemmen fihom nalla għandna xjenza u nnuħu l-medicina u sabaħu dalam u nemme tifhimni ġifieri mhux qed ngħid bebda mod met ngħid xjenza ħażina. Imma ċem risposti li xjenza tista' tagħtina. Hemm risposti ma sax tagħtina xjenza. Ix-xjenza ma sax tgħidli x'inhu tajb u x'inhu ħażin. Mhux hekk? Issa tgħidli l-fidi biss le ma, anke jekk m'għandekx fidi, għandek xi ħaġa, xi framework morali li mhuwiex xjentifiku. Jista' jkun informat mix-xjenza meta hemm jenna fl-embryon per whatever. Hemm qed tifhimni biex. Imma dik mhix xjenza. Il-bioetika mhix xjenza. Il-bioetika hija tip ta' etika, appuntu, etika applikata għall bioloġija. Imma mmexxija minn prinċipji etiċi li mhumiex prinċipji xjentifiċi, għax mhumiex prinċipji empiriċi. Jiġifieri dan ebda esperiment ma jista' jgħidlek għalfejn teżisti d-dinja flok ma teżistix. Jew għalfejn jeżisti l-ħażen minn flok ma jeżisti, jew għalfejn id-dinja qiegħda kif inhi mhux kif mhijiex. Jiġifieri naħseb xi kultant hemm numru sew ta' ateisti. Jiġifieri hemm numru sew ta' ateisti wkoll naħseb mhux hekk jagħmlu riċerka l-verità li jfittxu ġenwinament u jaslu dik il-konklużjoni. Imma naħseb ukoll naħseb hemm element ta' nies jekk irid ikun forsi dana li naħseb jitfgħu wisq tama mhux f'posta fix-xjenza. Jew f'dak li hu empiriku. Għax dawn ma domandi mhux empiriċi. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażin iridna inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Rejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb wassan naqreb li l-verità. Il-każin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Talkies. Din naħseb li hemm ukoll dan il-fenomenu psikoloġiku li huwa simili għalkemm mhux analogu perfett għal meta jkollok bniedem li jkun ċiniku ħafna x'darba kien idealist li jkun hemm ħafna din ix-xewqa talla, imma peress li ma jkunux jistgħu b'xi mod jaslu biex jalqu. Għax tinħass risposta ħafifa? Li jixtiequ li jeżistu f'univers fejn il-ħajja tagħhom tfisser xi ħaġa, imma ma jistgħux isibu evidenza tagħha. U tant tweġġaħħom li jirribellaw kontra l-idea illi għaw xi ħaġa li hija ikbar minna li għandha xi interess divin fina. Naħseb li ġejja minn weġġa. Jien naħseb li ħafna
mill-pożizzjonijiet li jkunu pjuttost fundamentali u dak li kif iddeskrivejt inti huwa pożizzjoni fundamentali. Huma frott trauma. Frott weġa, ħanedwek, weġa. Le, u emmek nalaqħal inkwantu fis-sens jien I cannot presume or presuppose li jiena naf il-ħajja anterjuri u l-esperjenzi li għaddew minnhom kulħadd qed nitkellmu fuq laqti bħalissa mhux hekk. Jiġifieri u nifhem ukoll u għandi ħbieb jiena wkoll li frott l-esperjenzi li għaddew minnhom, pereżempju jew fil-Knisja, jew fil-ħajja jew fil-perkors tal-ħajja tagħhom jien naf it-traumi li għaddew minnhom pereżempju li forsi mhux relatati ma' Knisja. Li waslu mal dil pożizzjoni. Jien nirrispetta, li min jien min ħadd, mhux hekk. Ma tagħdira. Nista' nifhem għalfejn waslu hemmhekk. Issa ovvjament xorta ngħid li ma naħħoss jien li għall-verità. Issa jien bl-istess mod ovvjament mhux hekk jien ngħid jeżisti Alla. Issa jien għandi jien b'ebda mod m'għandi mhux ċert x'inhu l-kelma li tinfittes speċi ta' jekk lati m'għamlux l-esperiment biex jiskopru li Alla ma jeżistix, jien ukoll m'għandix l-esperiment li nuri li Alla jeżisti, jien frott l-esperjenza tiegħi, flok dak li għaddejt, flok anke l-ħsieb frott anke l-ħsieb filosofiku tiegħi u l-esperjenzi personali tiegħi, nasal għal dil pożizzjoni. U mbagħad ħadqabża u qisni jien noħoss meta tieħu pożizzjoni jisek qed tilab logħba u l-gambling u l-casino u tmur all in, tgħid jien noħoss li dik. Palma tagħmel mill-ġdid ma tfajla. Jiena ġifieri kull meta naħsal argument ta' fi dejjem norbothom mal-imħabba. Ġifieri jiena asma' di naf li għall-bqija ta' ħajti sakemm immut di ħatibqa' fidila lejja, naf li kollox ħajkun tajjeb, naf li mhux se jkollna problemi, naf se jiġri, ma nafx. Ma jinnażel li ħammur all in miegħek. Li ħanibqa' miegħek come what may. Issa, hemm min jirnexxi hemm ma jirnexxilux, hemm min jien pereżempju ma nirnexxi hemm forsi inti tiċħadni u whatever. Ma b'xi mod jew ieħor, il-punt li ngħid jien naħobbok u nixtieq nibqa' miegħek għall-bqija ta' ħajti. Fidi hija ħafna tip tal-mħabba hawnhekk, m'għandix il-fatti kollha ta' se jiġri fil-futur, imma nasal nieħu deċiżjoni. Però ovvjament nista' interpella biss l-esperjenza tiegħi tal-imħabba u l-għażla li għamilt jien li nrabbi familja ma' Marija Brown. U naħseb li il-fatt li tħaltu l-ma Marija Brown mhux ma' xi ħadd ieħor. Biex abdiet naħseb bħal ħafna relazzjonijiet oħrajn. Illi tara tfajla gustuża. Mhux hekk U l-ewwel 6 xhur din ma tista' tagħmel ebda ħażen u kull nies li tieħu joħroġ fwieħa. Eżatt, u għalkemm ġifieri jiena kelli din l-esperjenza li wara qisu 3 ijiem illi bdejna noħorġu ma' xulxin. Ġon ta' 27-28 sena jew kemm kelli qed iċempel il-ħbieb tiegħu, bro, qed ngħidlek sibta, qed ngħidlek ċert li din hija xi ħaġa li qisu ir-reżonanza kienet b'saħħitha ħafna, u mbagħad kien hemm momenti fejn forsi konna iktar poetiku u din hija xi ħaġa ta' miktuba u dawn l-affarijiet kollha ta' Shakespeareani. Però wkoll waqt illi bdejt insir naf il-Marija u bil-mod ħafna bdejna nibnu ir-relazzjoni tagħna. Bdejt nesperjenza l-Marija f'sitwazzjonijiet differenti, f'dilemi morali differenti. Il-mod li Marija ġipruha meta l-affarijiet ikunu diffiċli għalina hija xi ħadd li meta ħatiġi sofferenza fuqna, meta tiġi tbatija fuqna, meta tiġi diffikultà fuqna, irrid ma' ġembi li ħatejni biex nerġa' nibda nibni. U kull darba li kien hemm dawn il-momenti ta' kriżi, sibt li f'Marija kien hemm persuna din ir-ruħ illi kienet tikkumplimenta ir-ruħ tiegħi. U anke meta konna nitkellmu fuq livell ta' valuri li huwa aktar forsi teoretiku, ukoll kont insib illi meta nħabtu l-idejat tagħna ma' xulxin, kellna wkoll set ta' valuri li huma simili ħafna. U kien isu dan forsi biex nusaw lingwaġġ bibliku din isa rivelazzjoni
ta' Marija lejja u tar-relazzjoni tagħna lejn xulxin u mbagħad daħlu fl-istorja it-tfal u dawn it-tfal bdew juruna dimensjonijiet differenti oħrajn tagħna. U forsi kien hemm element ta' fidi, però wkoll kien hemm ħafna evidenza. Naqbel miegħek li mhux hekk m'għandekx l-evidenza kollha. Inti qed għamilt l-evidenza, għamilt dal-proċess ta' fittix tindunajt li tul iż-żmien il-valuri jaqblu jew mhux hekk you want her by your side u dal-affarijiet kollha. Imma minkejja l-evidenza kollha li kellek, ma kellekx l-evidenza kollha u xorta għamilt pass. Ġifieri, pereżempju ma għamilx l-evidenza kollha, ġifieri jien nista' ngħidlek isma' teżisti mara li toqgħod Frankfurt jew New York jew whatever li aktar tikklikja miegħek fuq livell ta' valuri ipotetikament 8 biljun ruħ, 4 biljun ruħ nisa. Il-probabilità hija mhux hekk. Jiġifieri dik l-ewwel waħda. Ngħidlek isma' inti terġa' Malta kemm? 500,000 ruħ, 400,000 ruħ, 200,000 minnhom nisa u minn dawk il-200,000 naqqas kemm huma nisa tal-età, whatever, you know what I mean? Jiġifieri inti l-pool tiegħek jekk irid ikunu sample size pereżempju, jekk irid ikun vera s-sajt ikun fonqla mhux hekk fis-sens bħala riċerka u evidenza m'għandekx evidenza tajjeb ta' Marija, ma nafix jien ġifieri peress ma tifhemni mhux qed nitkellem kontrija b'ebda mod. Dik waħda. U t-tieni nett kellek evidenza, mhux hekk jiġifieri għamilthom monta xhur snin flimkien mhux hekk, xorta waħda inti għamilt pass. Għamilt pass, inti xi ħin minnhom issa jew iddikjarajta lilha, jew ikklikjat ġo moħħok. Imma xi ħin inti xi ħin nimmaġina ġrat, I'm assuming, qed jien ma di. Jien hawn ħansorġi jew ħansalba x'in il-kelma. Jien ma di. U come what may issa, hell or high water, jien ma di. Iddeċidejt. Xi ħin inti nimmaġina f'moħħok kellek tieħu xi tip ta' deċiżjoni, mhux hekk? U ssilek X amount of years flimkien, mhux hekk? U tittamel tibqa' sakemm tmutu, mhux hekk? Jiġifieri hemm qabża hemmhekk, x'għamilt qabża inti? Issa sejla ta' fidi ta' mħabba, b'xi mod ieħor titla' speċjalment fil-kuntest nisrani, fidi u mħabba l-istess ħaġa jiġu kważi. Tasar. Insomma, San Pawl jgħid il-fidi titla', it-tama titla' l-imħabba tibqa'. Nasab li tagħmel aktar faċli noħu deċiżjoni hija li l-Marija nistaqsija l-affarijiet kuljum. Fine. U hemmhekk nikkonċedi, eżatt, jiġifieri ma xorta waħda fuq livell ta' fidi naħseb jien jiġifieri nistgħu naqraw l-esperjenzi ta' fidi ta' ħadd nies, għad-disinu filosofi. Tifhimni sija tal-Knisja mhux tal-Knisja. Nistgħu neżaminaw l-esperjenza personali tagħna. Ma mbagħad mill-ġdid mhux hekk, jiġifieri jiena nista' ngħid isma' l-esperjenza personali tiegħi hija hekk. Jiġifieri naf jien nitkellem ma' nies pereżempju jgħidu l-isma' jien kelli esperjenza tal-Knisja żibel. Jew għax xi komunità li jaksithom, jew għax trabbew Alla tittobdi ħax inkella jiġi n-nar tal-infern. Dawn maħabba dal-affarijiet, jew ma jemlux falla, jew jgħidu Alla fizzjoni li ħalaq l-bniedem biex nżommu l-kontroll, l-alienazzjoni, l-oppju tal-popju, insomma l-argumenti nafuhom, mhux hekk bejdu ieħor dur l-istess 5, 6, 7. Jiġifieri ngħidlu isma' all right. Tajjeb li inti kellek din l-esperjenza ta' knisja li xeklitek, rabtitek u jien naf jew kondannatek għal xi ħaġa li kellek, le mhux tajjeb. Imma jien issa u din ngħidha issa aħna qed niddibattu mhux hekk, imma ovvjament da huwa post sensittiv ħafna għal ħafna nies, mhux hekk għax nitkellmu fuq l-aktar affarijiet intimi, nitkellmu fuq il-mara tiegħek ukoll noqgħod attent tifhimni maħseb wara mbagħad nitkellmu fuq l-intimità ta' dak li jien nemmen fih u dak li jien nħoss li jien u posti fl-univers. Jiġifieri l-iskop tiegħi ta' ħajja huma affarijiet ultra intimi. Jiġifieri jiena b'umiltà u b'sensitività kbira ngħid isma' okej, imma naraf li forsi l-esperjenza tiegħi mhijiex in-norma pereżempju, jew l-esperjenza tiegħi mhijiex forsi il-verità totali li forsi hemm realtajiet oħrajn. Bħalma nistgħu nieħdu l-estrem ieħor u mal-ewwel niftehmu, persuna li kellu ħajja kuxi u kollox tajjeb, irid jifhem li isma' mhux kulħadd fid-dinja jgħix ħajja komdek, hawn min ibati biex jiekol hawn min imut bil-ġuħ. U inti kollok l-awareness mela hemm din realtà barra mhux ir-realtà tiegħi biss. Jiġifieri jiena qisu l-argumenti meta jiġu dad-diskors għad qisu speċi ta' isma'. Ejja naħarsu lejn totalità tal-esperjenza umana bit-tajjeb u l-ħażin. Kollox. Issa forsi min kellu aktar ħażin milli tajjeb, min kellu aktar tajjeb ma' ħażin imma il-ġudizzju jrid isir mhux hekk hija realtà oġġettiva. Ma sax niġġudika biss fuq l-esperjenza suġġettiva tiegħi. X'inkellem ma tiġix. Bernard Lonergan jgħid toġobni di. True objectivity is authentic subjectivity.
True objectivity. True objectivity is Yes. authentic subjectivity. Li jina għont niltaw fl-imkien, niprofa nkun honest kemm jista' jkun ġenwin fuq l-esperjenza tiegħi. Il-weġġat, it-tajjeb, il-ħażin u l-patijiet u s-sabiħ u t-tamiet. U daqsan ieħor inti. Biex naslu nifmu bejnietna ma x'inhu l-oġġettiv veru. Inti kellek esperjenza ta' ħajja kollox tajjeb, jien kell esperjenza ta' ħajja kollox ħażin, ara d-dinja kollox ħażin tgħidli le hija. U ngħidlek ara d-dinja kollha tajjeb tgħidli le. Mela mbagħad flimkien jisu permezz daw diskussjonijiet l-encounters u jgħid, mhux diskussjoni, ma jisu li niltaqgħu, li nkunu flimkien, li ngħixu komunità, li nikbru flimkien. Naslu għal x'inhija l-oġġettività. Għax f'dal każ, fix-xjenza l-oġġettività tagħmel l-esperiment u jtik plus jew minus positive jew negative. Imma f'daw ir-realtajiet aktar filosofiċi u mhux empiriċi. Issa jekkux it-teoloġija, jekkux it-tajjeb u l-ħażin, jekkux is-sabiħ u l-ikrak, jekkux whatever kif għandna ngħixu fil-politika u x'inhu l-ġid komuni. F'daw l-argumenti kollha li mhuwiex empiriċi u xjentifiċi, kif ħansibu x'inhu l-oġġettiv? B'xi mod jew ieħor, permezz diffiċli. Kif ħansibuha question mark? Bejn l-għor jgħid permezz l-awtentiċità li aħna neżaminaw lilna nfusna b'mod veru u b'mod onest li kultant hija painful, imma anka nkunu vulnerabbli ma' xulxin, x'inhi r-realtà tiegħek, x'inhi r-realtà tiegħi. Mela jara nagħmlu dak il-pass li kif għandna ninteraġixxu ma' xulxin. Għax jekk nifhem spex ta' dak li inti taħseb ħafna dwaru li hija l-etika u għal-framework etiku. Li itina istruzzjonijiet jew koordinati ta' kif bniedem għandu jġipruħu ma' bniedem ieħor, jew bniedem għandu jġipruħu ma' istituzzjoni. Dak huwa x-xogħol tal-etika. Kif għandek tgħix? Jew x'inhu t-tajjeb? X'inhu t-tajjeb? U minn x'inhu t-tajjeb joħroġ x'għandek tagħmel it-tajjeb? Kif għandha tkun l-imġiba tiegħek. Mhux hekk, jekk tixtieq. Sewa, issa, mela, anzi, ħanieħdu pawża żgħar, titkafè? Nieħu kafè. Ħalli issa nitlu għat-tieni parti ta' din konverzazzjoni. By the way, għadna page 1 of 6. Għara tlaqna. Pawza żgħira, jienu Gianni Gove. Grazzi tal-li t-segwu taħdida tiegħi u ta' Dr. Father Gian Gove, nittama li tiħdu pjaċir, hija taħdida ferm impenjattiva. Nirringrazzja l-sponsors tagħna li jagħmlu din il-konverzazzjoni possibbli, grazzi mill-qalb, grazzi l-Browns, il-ISS, il-Maple, grazzi l-bib tagħna tal-Alberta, Garmin, Wellbees.mt u għal-post fejn nagħmel ix-xira tiegħi, pinta stretta, pinta pjaċir, King, personalfinance.com, 9966425, numru ta' Derek Meets, kif ukoll grazzi lil Business Labs. Patreon.com/Dromalija u għal-mod li intom tistgħu tiżguraw illi dawn il-konverzazzjonijiet jissuktaw. Ara ħankomplu partu jien u Gian Gove. Ma konna titħatu dwar l-etika sewa li hija speċjalment dan il-framework ta' kif għandna nġibu ruħna ma' xulxin u allura minn hemmhekk jista' jitnissel ukoll x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin u li l-etika tippuntak li tajjeb. Suppost, ekku, Ekku. Suppost ekku għalfej il-kavjat ta' suppost. Le, fis-sens dak huwa li suppost tagħmel l-etika, mhux hekk issa mbagħad li ngħixuha u koll huwa endeavor għaw x'inhu l-kelma bil-Malti, speċi entrapriża, ġifieri idealment naslu għal xi tip ta' risposta mhux hekk imma tieħu l-ħin u mod partikolar meta naslu għal realtajiet ġodda, QAI pereżempju, jew jien naf human cloning. Ġdida. Għanna m'għandniex kif x'inhu tajjeb, allura f'da realtajiet ġodda mbagħad mhux hekk ikollna dal-issues ġodda ta' x'inhu tajjeb hawn. X'inhu għal biex ikun tekniku jien naf il-best practice pereżempju. Tifhem ġifieri suppost dak is-sens, mhux pessimizmu. Kif naslu għal l-idea tal-best practice? Li huma s-serja ta' konsiderazzjonijiet li wieħed qiegħed jagħmel biex jasal jgħid danu tajjeb. Dan u laqwa prattika? Għanna semem żewġ faċċati ta' domanda. Ġifieri, hemm l-argument aktar filosofiku, hemm l-argument aktar applikat. Ġifieri, jeżistu diversi frameworks. Hemm osmożi bejniethom. Għall-ħares m'hemmx. Okay. Ġifieri, abder, filosofija abder, hemm l-argument ta' x'inhu tajjeb. U għandek il-utilitarians, mhux hekk it-tajjeb huwa l-aktar nimmassimizzaw il-pjaċir jew l-utilità mhux pjaċir. Għax pjaċir hedonizmu. Li wkoll tista' tqisha bħala an ethical framework li t-tajjeb huwa dak li jagħti l-aktar pjaċir. Issa taqbel ma taqbilx, imma for all intents and purposes it can be considered construed as an ethical framework.
Utilitarianism. Voldiri li il-tajjeb huwa dak li massimizza l-utilità għall-akbar numru ta' nies. Tajjeb. Jew kellha għandek jennaf ġejja minn Aristotle mill-ġdid u li l-teoloġija kristjana bbażata fuq hija li kemm sejħa virtue ethics. Voldiri li kull bniedem għandu it-tajjeb huwa dak li jwassal għal flourishing għal jisu jilħaq il-milja tiegħu il-bniedem. B'xi mod ieħor l-għarfien fil-framework il-flourishing tiegħi u l-flourishing tiegħek iwasslu għal-flourishing tal-komunità. Qatt ma jistgħu jkunu f'kontradizzjoni. Għax jekk jien għal-flourishing tiegħi jirfes fuq il-flourishing tiegħek mela għandi interpretazzjoni ħażina ta' x'inhu l-flourishing tiegħi. Tajjeb, għax jgħid tifjorixxi weird. Imma insomma flourishing tajjeb. Bil-Grik low diamond, tisir diamond, bil-diri jekk it-tajjeb, il-bnidem tajjeb, kull fatera, EU, is very good, eutanazja, mowta tajba, eugenics, good genetics, ovvjament għanna ġuż bl-eugenics u l-eutanazja, ma il-Grik low hija good. Ma dak il-preface huwa good. L-inferenza. Però, nibqaw ftit fuq sekonda waħda ħalli forsi nkun nistgħu innaqxu tkun naqra iktar ċara ħalli mbagħad nankrawa. Inti hemm xi waħda minn daw l-iskejjel, ovvjament ma nimmaġinix li huwa l-edonizmu, pereżempju, jew li huwa l-utilitarianism. Pinta berra ta' ġifiri, u tatini pjaċir, imma mux l-edonizmu ekku, proset. Pinta stretta, pinta pjaċir. Il-framework li t-sottoskrivi għalih. Huwa da l-ħarwet li semmejt, mux ek il-virtue ethics. Speċa fid-dinja pratika, jew fid-dinja reali, naħseb hija naqra diffiċli li jiena nifjorixxi tali mod illi nwasal biex ħadd ieħor jiffjorixxi wkoll u speċa li qatt ma ħanitlu f'kunflitt. X'qed issaqsi kiex diffiċli u kiex impossibbli? Diffiċli huwa, impossibbli le. ċe aħna għandna nilħu nimmiraw. Inti qabel semmejt il-bniedem ara fil-kollaborazzjoni hija tajba mhux il-kompetizzjoni. ċe l-kollaborazzjoni għandha twaslek għal il-fjorixximent tagħna l-koll. Sorry. Il-Knisja ma tidħolx fil-politika tajjeb semmija. Le mhux għalhekk xatt. Ovvjament jiena dik kien xi li kont nipproponi speċa m'iniex daqshekk konkretament ċert minna u naħseb ċertu kompetizzjoni twassal għall-innovazzjoni pereżempju, ġifieri naħseb ċertu element ta' kompetittività. Mux l-ekonomija, biss manka fl-arti, per eżempju. Fix-xjenza? Fix-xjenza, fl-sport. Ġviri, naħseb il-kompetizzjoni hija wkoll healthy, speċa dak huwa il-paradossu ma dik huma speċa dawk iż-żewġ poli li l-ħin kollu. In realtà il-kompetizzjoni di per se fija nfisha ma jfissirx li qed nimpedixxi l-fjorixximent tiegħek. Ne, anzi kultant hija per eżempju fil-kultura ta' samuraj, per eżempju, Miyamoto Musashi huwa magħruf li meta miet l-għadu tiegħu kienet l-ar ġurnata ta' ħajtu għax kien da l-għadu tiegħu illi permezz tal-kompetizzjoni steel sharpen steel. Dik l-idea dik naħseb Conan the Barbarian. Li wkoll inserta wieħed mill-filosofi favoriti tiegħi. Ma dik digressjoni għal darb'oħra. Ġifieri għajdi iktar inti biex kif tara illi għandna naħsbu dwar il-kostruzzjoni ta' ethical framework. Mela, mux fuq il-virtue ethics di per se, qed issaqsini, mux hekk ġifieri. Le, inti kif tara. Domanda issa tidħol għal dir-realtà aktar konkreta. Issa, aħna imma ġifieri mela, l-ideal tiegħek huwa value ethics. Virtue ethics. Imma mbagħad meta niġu biex napplikawhom jieħdu ċertu xejrit differenti daw il-virtue ethics. Mela, sekonda, ħandawar ftit id-domanda tiegħek. Jekk nistamba tgħidli ħadorx għall-politika jew. Risposta le tagħmilli xejn. Imma tgħidli jekk mhix da. Fis-sens, aħna fid-dinja ngħixu f'dinja mhux hekk fej forsi nofs in-nies huma virtue ethicists jew jimxu ma' dak they ascribe to that world view, utilitarians, il-deontoloġija ta' Kant, Immanuel Kant, tajjeb, li hija l-idea li speċi ta' isma' inti għandek timxi b'dover effettivament jekk tiddistilla issa min huwa Kantian hawnhekk ħajaqbis fuq għax qed inkun
goqaw, qed inqaċċa tajjeb, imma l-idea ta' aġixxi ma' ħaddieħor kif tixtieq ħaġġi ir-regola tad-diet, mhux hekk? Ġifieri ħafna mill-Kantian ethics tinżel ġifieri għandu biex tara differenzi bej framework u framework tieħu daw it-tot experiment strambi, jekk jinġien ngħidlek fejn hu Julian għax irid imur noqtlu. U inti taf fejn hu Julian, inti tikdeb biex tipproteġi l-Julian jew tgħid il-verità. U l-Kantian jgħidlek qatt mu tajjeb li tikdeb. Qatt mu tajjeb li tikdeb, pereżempju. Ara l-Kantian hawnhekk jeħel, imbagħad ippruvaw jagħtu ħafna risposti, insomma, tajjeb issa tkun laxka hawnhekk tajjeb biex nwassal il-punt. Issa, imma ngħixu f'dinja fejn hawn anke kulturi differenti, reliġjoni differenti, mhux hekk bis-samuraj u l-Musulmani u l-insar, jiġifieri b'xi mod ieħor ma nistgħux nagħmlu dat top down. Ġaħna għalla ħares ħan nippretendu li kulħadd ħajsir virtue ethicist, jew kulħadd ħajsir utilitarian biex imbagħad nagħmlu il-prinċipji etiċi biex nimxu fuqhom, kulħadd, għax ngħixu f'soċjetà u f'dinja pluralista, mhux hekk? Allura b'xi mod ieħor jien naf ħajjin nibdew mill-bażiku, toqtolx persuna innoċenti. Issa naħseb più o meno kważi kollha naqblu fuq għadi, m'għandix tkun kontroversjali tibbiċċa xogħol tajjeb. Issa irrelevanti minn x'inhu huwa l-framework aktar abder li inti temmen fih. Tajjeb. Allura qisu b'xi mod ieħor fejn jidħol l-applikat, l-applied faw, jiena fil-liġijiet pereżempju, insa l-AI jew il-bioetika, fil-liġijiet. B'xi mod ieħor nippruvaw noħorġu b'ċertu tip ta' prinċipji etiċi li mbagħad nagħmluhom liġijiet biex nenforzawhom. Li almenu ngħimnu li isma' f'soċjetà ngħixu tajjeb jekk insegwu dawn il-liġijiet. Toqtolx persuna innoċenti. Tifhimni? Allura mela jekk inti utilitarian, temmenx fil-ħass, edonista, whatever, b'xi mod ieħor tissegwihom dawn. Allura qisu l-etika ħettejna nimxu flimkien, ħettejna nagħmlu tajjeb. Imma mbagħad issirna aktar murky, issirna aktar komplikata meta rridu nagħmlu tajjeb flimkien. Meta l-kunċett tat-tajjeb tiegħek u l-kunċett tat-tajjeb tiegħi xi kultant jikkontradixxu xulxin jew ma jsegwux il-xulxin. Dejjem tibqa' dik id-domanda x'inhu tajjeb veru oġġettiv, imma aħna l-ħares nissospendu kull interazzjoni umana sakemm insolvu l-problema ta' x'inhu l-tajjeb oġġettiv, irridu ngħixu, irridu nsibu draft, tifhem nisweġita? Irid tirrispondi għad-domanda għax qisu mela, s'issa qisu ippuntajt lej waħda mill-kriterji, mela, nixtieq nagħmel nħu spunżajr illi ngħid l-ispeċta dan il-moral framework mbagħad essenzjalment aħna nikkristallizzaw ġo liġi u hekk inkunu nistgħu ninteraġixxu ma' xulxin f'soċjetà li hija ċivili u ċivilizzata u li hija armonjuża biżżejjed biex inkunu nistgħu nkomplu bil-ħajja tagħna mingħajr ma nagħmlu massakru, kaos. U għalhekk il-liġi di per se waħedha mhijiex is-sors tal-moralità. Il-liġi di per se waħedha mhijiex is-sors tal-moralità, hija kristallizzazzjoni tal-moralità. Issa pereżempju, minnu kontra l-abort, jekk ngħixu f'pajjiż fejn l-abort jista' jsir, fejn hemm liġi li tippermetti l-abort, in-nisrani jgħidlek di mhix liġi tajba għaliex skont il-framework tan-nisrani. Żomm. Għax inti issa żgħid moralità. Etika u moralità. Mela, huma interchangeable? Jien naħseb huma interchangeable għalli. Issa naħseb issib minnu ethicist so hekk dok li jgħidlek forsi mhux eżatt. Dok bħal-parlament. Eżatt. Ġifieri, pereżempju aħna jien fil-każ tiegħi il-kelma morali nużawha aktar fit-teoloġija u l-kelma etika nużawha aktar fil-filosofija. Ma b'xi mod ieħor it-tnejn jippruvaw jimmiraw. Okej, mela għalfejn ta' dan l-iskambju hekk. Skuża ruħi għal dawk li jgħidu. Li huma puritani u li issa marru jaraw xi ħaġa oħra speċta forsi li aħna dejjanihom. Dispjaċina. Tuna ċans ieħor jekk jogħġobkom. Mela, għanet ngħidu li mela s-soċjetà b'xi mod tgħix b'mod armonjus biżejjed abbastanza biex anke nifjorixxu ġifieri meta tħares lejn l-istorja reċenti tal-Ponent, l-aħħar 80 sena tal-Ponent. Inqas nies qed imutu bil-ġuħ, iktar nies speċjali jgħixu ħajjitwal, iktar mediċina, eċetera, eċetera. Jiġifieri minkejja li ma naqblux fuq l-etika kollha, ġifieri pereżempju eutanasja, abort, eċetera, eċetera, xorta hemm ċertu elementi etiċi bħalma semmejt inti li toqtol pereżempju persuna innoċenti jew l-idea tal-ġustizzja pereżempju li hemm due process pereżempju. Tista' tmur aktar dettaljat, pereżempju xi ħaġa interessanti jekk toqgħod taħseb fiha, human cloning, id-dinja kollha qablet, il-gvernijiet kollha jaqblu li hija li jagħmluha legali li ma sax issir. Ħaħseb ftit, iċ-Ċiniżi, l-Amerikani, l-Ewropej, l-Afrikani. X'inhu ħsieb hemmhekk għalfejn? Issa, forsi jekk issaqsi Ċiniż, Afrikan, Ewropew u
u Amerikan. Malfej qablu, kif jista' jkun qablu? B'xi mod jew ieħor, whatever the moral framework or ethical framework that they subscribe to, kollha raw u kollha interpretaw li din hija xi ħaġa ħażina. Imma kif irraġunaw għandek għamment ġifieri jeżisti li qed nistaqsi huwa li minkejja daw il-frameworks etiċi u morali kollha li qed ngħidu, hemm xi substrate etiku illi kollha naqblu dwaru u il-cloning jaqa' f'dak Jien nara is-substrate. bil-kontra. Jien nara bil-kontra li mill-framework żgħar meta you express your framework fl-applikat, daw kollha qablu dal-prinċipju joħroġ do not clone humans. Dan il-prinċipju jiġi espress f'kwif kwalunkwe framework etiku jew framework kulturali wkoll għax kultant l-etika u l-kultura jien naftiħu ċ-Ċina. Pereżempju fil-human rights kien hemm issue kbir għax għandek il-ponent li jagħti aktar importanza lill-individwu u għandek il-East mhux iċ-Ċina, l-East li jagħti aktar importanti lill-komunità, pereżempju, allura li jien għandi nissakrifika il-gost u l-pjaċir tiegħi għal benesseri tal-komunità, ma jieħduna għalina fajnejna jieħduna għall-estremità. Allura kien hemm dal-issue meta ġew biex jiffirmaw il-human rights speċi ta' kif ħansibu konsens bej kulħadd, pereżempju. Issa human cloning ħankun ma nafx eżattament, ġifieri trattati li ffirmaw kollox imma huwa fatt. Ġifieri l-aħħar li kellna Ġifieri ma tafx kif ipperswadew ruhom x'inhu il-moral framework li dawn il-kulturi kollha differenti irnexxelna Ara, jekk irid naslu għal qbil fuq. Jekk irid ikun ħarira żgħira teoloġiku. Għax naslu għal fuq l-abort Jekk irid ikun ħarira teoloġiku naħseb jien b'xi mod ieħor hemm ċertu affarijiet li fil-fond ta' kull bniedem. Playing God. Le, mhux hekk konsonajt jien. Le, jien il-konsonajt huwa idejaqna xi kultant dak l-argument għax naħseb pal-evoluzzjoni tista' tużaħ kullum kien. Imma li konsonajt jien huwa irrelevanti minn fejn int, where you're from, who you are, insomma, bħal tal-Backstreet Boys. Fil-fond tal-qalb ta' kull bniedem qisu hemm ċertu awareness ta' tajjeb u ħażin. Li javolja forsi ma naqblux, jew li hemm forsi ċentru li jiġifieri hu il-valur intrinsiku tal-bniedem. Jiġifieri, insa naqal abort. Għalmenu l-bnedmin li naraw, l-abort bniedem mhux persuna, u sabaw jħoss id-batija ma jħoss, hemmhekk tieħu your average human being miexi fit-triq, naħseb minn kull soċjetà u minn kull ethical framework jgħidulek isma'. Għandu valur morali. Għandu valur morali. Jisub xi mod ieħor fil-qalb tagħna irrelevanti l-upbringing u da sakemm ma tieħux xi estrem jien naf dawn nies bħal daw ilaw mhux savant xejdulhom. Fi il-feral children daw li jikbru fil-foresti u dana. Apparti da barring daw il-każijiet ultra traumatiċi, nies li kellhom żvilupp normali għandhom fil-qalb tagħhom, f'moħħhom, whatever, fruhom, biex dana, jisu din l-awareness ta' di ħaġa ħażina, jew di ħaġa tajba, jew l-bniedem għandu valur. Imma ma nistax nifhem għalfej. Bilna kollha fuq cloning. Li jiena meta naħseb dwarha m'għandix xi impuls intuittiv morali li dik ħaġa ħażin. M'għandix, ma nħossix forsi teġitani ftit bħala ideja li nista' noqgħdu naħsbu dwarha u x'forsi x'jista' jkun li jkun hemm klon u nista' noqgħod nosserva li l-nifsi u narani minn barra biex hemm dak il-voyeurismu li jista' forsi jinformani dwar l-esistenza tiegħi biex hemm daw il-konsiderazzjoni kollha. Però mbagħad pereżempju ma qbilniex fuq il-bżonn ta' due process. Pereżempju ċina famużament, naf jekk tikkritika il-Partit Komunista, jew iċ-chairman, tisparixxi tosfor, tista' tkun il-Ministru ta' tista' tkun l-iktar persuna li hemm li qbilna fuq cloning u ma qbilniex fuq jekk l-istat għandux ikun eċċessivament oppressiv. Nifhem xettejt, nifhem. Ma nafx jekk għandix domanda risposta tajba liha. Naħseb hemm element ta' psikoloġija u soċjoloġija, antropoloġija, speċi ta' kif kibret il-kultura u x'inhu mal-valuri ċentrali tal-kultura. Jena Malta l-familja ta' għandha valur ċentrali. Tajjeb maħniex Ċiniżi li l-komunità, imma l-familja taf kif jisu insomma. Jiġifieri għandek element kulturali jista' jkun pereżempju, jiġifieri għandek dal-element. Imma ġifieri dak huwa one of the answers maybe there or da. Imma naħseb għandek issue, naħseb mhumiex differenti ta' due process u l-human cloning għax il-human cloning hija realtà
totalment ġdida, qatt ma esperjenzajnija, qatt ma ħsibna avvanz xjentifiku li intefa' fuq kulħadd fl-istess mument. Allura qisu forsi jien naf nazzarda ngħid li għalkemm aħna ma nifhmuhiex, forsi jista' jkunu il-human cloning kien każ ħafna aktar ovvju ta' tajpu ħażin milli ta' due process jista' jkun. I think it's a hemm ħafna ħjatat ħjut f'din il-kobba differenti. Idiosinkrazija. Fil-kobba m'hemmx idiosinkrazija. Għal dik nibra ngħid. Speċi ta' x'jagħmel ixu aktar ovvju minn ixu ieħor. Tifhimni? Pereżempju fl-AI mhix ċara daqs il-human cloning dil-ixu. Ismani King, fid-29 ta' April li ħajkun nar ta' tlieta se nkunu fil-kazin jew bil-kazin ġewwa l-Università ta' Malta u int trid tkun hemm u biex tkun hemm trid tidħol ilkazin.mt/università biex tirriserva il-post tiegħek kun hemmhekk magħna il-kazin tħallix il-ħadd ieħor jaħseb għalik. Isu dak li waħda mill-iktar kriterji ovvji u forsi jekk ma nafx hemm xi lista minnhom dawn il-kriterji, illi wasluna narfu x'inhu tajjeb jew x'inhu ħażin, hija s-sofferenza. Hija li jisma' jiena m'għandix inġela ħadd ieħor ibati mingħajr bżonn, m'għandix ukoll id-dritt illi noqtol xi ħadd innoċenti jew nagħmel ħsara. Napplikaw għall-annimali, anke jekk tittiekel laħam. Ħafna nies jgħidu nikol laħam ma rridx l-annimali bati aktar milli għandu jbati, pereżempju. Ġifieri eżatt. U hemmhekk, speċi dak huwa il-nukleju tal-kunsiderazzjonijiet etiċi. Hija s-sofferenza. Ma naħsibx is-sofferenza biss ta'. Naħseb huwa fatt importanti. Huwa fatt importanti. Ejwa, dik naħseb. Dik kellna nsibu speċi x'inhu dan il-nukleju, x'inhu ma l-atomi illi isawru il-nukleju tal-etika. Naħseb il-ferħ b'xi mod ieħor jidħol. Issa, ovvjament għandek liġu jekk qed niddebattu x'inhu tajjeb il-ferħ, jiġifieri is it pleasure għala l-edonisti huwa sense of fulfillment hekk profond ta' vokazzjoni ta' purpose. Imma naħseb l-element ta' ferħ jidħol naħseb jiġifieri il-bniedem ifittex jkun ferħan. Issa b'xi mod ieħor hemm din l-idea li l-ferħu tajjeb jimxu jitfit. U waħda ġib l-oħra jew waħda relatata mal-oħra jew il-ferħ hija l-espressjoni tat-tajjeb. Ma il-ferħ ukoll jeżisti f'kategoriji u bħalmet ngħidu. Jiena jekk jien issa nuża kelma ferħ aktar qed nifhem dak is-sens profond ta' purpose, ta' meaning, ta' living a good life, a happy life. Rather than immediate sensual pleasure. Għandha l-valur tagħha, il-pjaċir, imma ovvjament naħseb ir-riskju huwa jekk il-pjaċir isir il-kriterju assolutu. Hemmhekk jidħol l-edoniżmu. Jiġifieri jiena nagħmel kollox għaskapu ta' either immediate pleasure jew pjaċir, jiena pjaċir hemm ħafna pjaċir differenti. Gratifikazzjoni immedjata li anka taf tweġġa l-ħadd ieħor. Pereżempju mhux għax il-pjaċir fih innifsu għandu valur ħażin, huwa ħażin, għax di forsi xi kultant interpretaw in-nies il-Knisja tgħidlek, insomma, assolutament mhux il-każ. Mela jiena qalu li l-konverzazzjoni fuq l-AI. Jista' jkun hija. Imma l-AI għax artificial aħna natural. Issa, ħanaslu għal dan il-kapitlu. Meta naħsbu dwar l-etika tal-AI, sawa li hija xi ħaġa li hija parti ħafna minn ħajtek. Ħanibda minn speċa forsi minna skaluna banali. Imma jekk jiena nkun abbużiv mal-AI, naqbad il-ChatGPT biex naħqru, biex nitkellem miegħu b'tali mod li meta nkun kattiv, krudili, abbużiv. Hemmhekk m'hemmx ksur ta' etika, as such. Jien m'iniex komdu naqbad ngħidlek le. U naħseb hemm żewġ raġunijiet. L-ewwel nett ir-raġuni l-ħafifa jew ir-raġuni l-qasira hija għaliex il-mod ta' kif jien interaġixxi ma' dawn l-oġġetti anke jekk mhumiex bnedmin. B'xi mod ieħor qisu jikkultiva fija attitudni. Tajjeb? Ġifieri pereżempju ħantik eżempju banali, tajjeb, imma dan huwa psychologically proven. Jekk Siri, għandi Apple, tajjeb, iPhone, jekk Siri jkun il-vuċi ta' mara,
raw li speċjalment irġiel jiddettawla jkunu aktar aggressivi masiri bil-vuċi ta' mara mill-masiri vuċi ta' raġel. Allora jisom dil-idea li jisu perpetuating dil-idea li l-mara sottomissive, ċinu l-kelma, submissive, tajjeb, u li għandek tiddetta u jiena l-boss għax jiena r-raġel, per eżempju, Primot jew ieħor li qed nipprova ngħid dal-eżempju banali huwa jew mhux banali, huwa li l-interazzjonijiet tagħna ma' daw il-magni jaffettwa qisu l-formazzjoni tal-karattru tiegħek. Qed tifhem? Qisu dan huwa eżempju aktar reali tal-argument forsi xi kultant banali ta' jekk telab ħafna lob violenti ssir violenti. Issa mhux qed ngħidlek jiena, imma almenu speċjalment jekk qed ninteraġixxu ma' magni li they sound human jew jidhru umani. Ġifiri tidħol naqra dil-bicċa xogħol. Ġifiri jiena issa kif nibda naġixxi jekk di jsir. L-obbligu etiku mhux lej is-siri ma lej għan-nifsi. B'xi mod jew ieħor dak qed jaffettwa kif qed nissawwar jiena bħala bniedem u appuntu l-virtue ethics titkellem fuq il-habitus, vuol dire habit, mhux hekk jiġifieri inti qed issir jew aktar ġenerus, jew aktar violenti, jew aktar onesti, jew aktar solidali ma' nies ta' madwarek, jiġifieri qed jaffettwa l-karattru morali tiegħek. Mela dak hemmhekk hemm dik l-ixu etika. Tajjeb. Issa mbagħad imma l-problema naħseb l-ixu filosofiku issa mmorru fis-solar ta' fuq tajjeb biex nibqgħu dik il-da. L-ixu etu aktar profond huwa li forsi ora ChatGPT m'għandniex issues preżentament jekk x'inhu huwa ChatGPT li nużaw illum? Magna. Magna. Imma jekk issa nibqgħu għaddejjin b'dal proċess b'dal avvanzi, il-magna ħatibqa' magna, hemm punt fejn il-magna ssir bħalna jew mhux bħalna li tibda tħoss bħalma nħossu aħna. Ma tkun materjalist biex temmen li iva. Eħe. Inti ma taħsibx. Lej, imma ara, ma naħsibx. Ma naħsib issa, nista nara l-futur ma narax il-futur, ma jiena xettiku ħafna. Jekk l-AI javvanza b'tali mod illi jifforma consciousness, il-materjalisti ħaj kollhom raġun essenzjalment. Li inti jekk ikollok biżejjed intellectual bandwidth jew biżejjed neurons firing u mbagħad minn hemmhekk jemerġi dan il-fenomenu tal-mind. Jien naħseb jista' jkun qed nitkellmu ħafna hawnhekk ultra sci-fi qed naslu, imma ultra sci-fi li xi nies jgħidu this is within 5 years u xi nies jgħidu Deqat mu se tiġri tajjeb biex ngħidu kollox, għax imbagħad AGI, Artificial General Intelligence, Super Intelligence, AI sir aħjar minna. Ġeġegat naħseb fuq il-podcast għal sentej oħra AGI, dik kienet id-bassira tiegħu. We have been notoriously wrong f'daw id-bassir, mhux għal ġeġet ngħid, fis-sens ġifieri kelli nagħti talk is-sena l-oħra, is-sena l-oħra, Ottubru li għadda, fuq AGI, jiġifieri għandek nies bej Elon Musk, David Chalmers dal-filosofu, dal-akbar filosofu ta' consciousness, tajjeb. Iġviri minnom Elon Musk jgħid is-sena d-dieħla. Tajjeb, 2026, AGI. Min jgħid 2040, 2050, u min għad-direttur jgħid this is a hypothetical thing li ma jistax issir. Iġviri dawn huma it-top nies l-aktar li qed jaħdmu fl-erja, mhux Jean Gove, tajjeb. U huma bejnietom qed ifajru snin left, right and center issa. Ħan iddevja mill-domanda tiegħek imma biex nibniha ftit, mhux hekk? Imbilli magna, imbilli noħolqu AGI, mod noħolqu l-AGI. Il-lon għada pitada 5 snin oħra, 10 snin oħra. Ma jfissirx li dak l-AI huwa conscious. Sintendi. Għax xi-nies jaħsbu li jew hemm din l-impressjoni li daw it-tnejn huma ħaġa waħda. Ġifieri sa jkollna AI li huwa intelligenti daqs il-bniedem jew aktar intelligenti mill-bniedem, ma jfissirx li huwa conscious li jħoss it-tbatija li jħoss l-emozzjonijiet li nħossu jiena u inti. Dawn ma żewġ domandi separati. Infatti, dan insejħula artificial consciousness. Li xu aktar profond u problematiku moralment, jew etikament, huwa l-artificial consciousness. Aktar mill l-AGI ħajġib ta' xi etiċi ta' kif għandna xogħol, kif għandna naġixxu. Ma mhux hekk għandix intuħ drittijiet. Perez proset. Qed tifhem? Issa, jien naħseb u ftakaret ukoll li l-kunċett li xu ta' jekk għandniex ruħ jew m'għandniex ruħ hija mhux għal kollox marbuta ma jekk aħniex dualisti jew physicalisti fuq il-mind. Għax ir-ruħ u l-mind qabel Descartes u jien nħobb dik naħa definizzjoni huma separati tajjeb. Mela, having said jisu xi trattat tal-Ewropa da, ġifieri bil-preambolu di. Jien naħseb nasal biex ngħid li jista' jkun nasal biex nikkonċedi li naħseb jista' jkun li AI ultra avvanzat kapaċi forsi qed nimlija
iħoss xi tip ta' tbatija, ta' pain. Pain palma noqorsok pain. Mhux pain. La darba ħoslu ġieħ. Imma ħoslu ġieħ ġifieri differenti bej, ġifieri l-kelb tiegħi ħoslu ġieħ ukoll. Huwa konxu. Imma tifhem x'tib ta' ġieħ iħoss, x'tib ta' ġifieri li kieku kellu xi ħadd jitfa' sigaret ma' kelb. Il-kelb ħajjena ħajwaħwa ħajweġġa. Issa jekk qed iħoss l-istess kif qed inħoss jiena ma nafux. Imma żgur naqblu m'għandekx tagħmel hekk. Da xi tip ta' discomfort qed iħoss. Jiġifieri issa il-kelb iħossek imma l-kelb għandu t-tamiet u l-aspirazzjonijiet u d-desiderji għal-futur tiegħu. Issa jekk l-AI. Issa l-AI naħseb jien jista' jkun inħossni aktar lest nikkonċedi, ovvjament m'għandix il-kristall maġiku, I'm couching this in, there is a lot that we don't know here. Isna qed titlu f'area li vera toġobna ħafna. Li fejn inti issa qed tasal għal flima punt inti lest li tibda tirrikonsidra ftit il-paradigma. Jien naħseb huwa potenzjali u possibbli jista' jkun ħanibda naqtaħħom dawn noqgħod ngħidlek potenzjali għax nimli ġifieri jien naħseb jista' jkun li tip ta' AI jista' jħoss xi tip ta' dak li aħna nsejħulu dbatija. Issa jekk daw l-entitajiet tal-AI jesperjenzawhom xi jħossuhom xi kif iħossuhom aħna ma nafux. Imma that will be something we should try to avoid. Imma jekk naraw il-reliġjonijiet kollha tad-dinja, jew ir-reliġjonijiet predominanti l-iktar dawk li eżistew għal-medda ta' żmien u li kienu reżiljenti fil-qalba tagħhom l-iktar ħaġa illi biex ta' huma bil dwarha hija illi il-ħajja tal-bniedem fiha s-sofferenza, kważi is-sofferenza u l-esperjenza umana huma memużin ma' xulxin. Issa inti qed tgħid jekk li tara ġejjieni fej potenzjalment l-AI jasal biex iħoss id-batija. U jekk, u da probabli ħibda esprimi l-na ġviri, ċeġġibiti ġaj kelmek isu għanna sijuk, għasab għana jek jibda jħoss. F'dak il-punt, biex ta' etna orbu l-idea, illi dak li nista' forsi noħol u analogu forsi, illi dak li qed jikkrea s-sofferenza f'moħħ il-bniedem huwa bandwidth straordinarju ta' intelligenza li l-evoluzzjoni qatt ma ħalqet qabel. U dak li qed joħloq l-istess fil-computing, huwa wkoll dan il-bandwidth straordinarju ta' computing li fl-aħħar mill-aħħar huwa intelligenza. Fil-verità l-analogu kelli nagħmlu bil-kontra, il-computing jiforma l-evoluzzjoni. Mela, l-għonet linja sieħa taħsib li tgħid li cognition li jsir ġo moħħna and computation li jsir fiċ-ċip huwa l-istess ħaġa. Jew ultra simili. Issa, jien ma naħsibx li d-domanda li inti qed hija inti esprimejt issa concern kbira li peress li ħafna mir-reliġjonijiet jiddeskrivu l-realtà umana ma' sofferenza ergo jkollna dal-problemi kollha. Jien ma dik il-biċċa ma naqbilx ħafna. Jiġifieri, is-sofferenza hija parti intrinsika mir-realtà l-esperjenza umana iva. Ma mhijiex biss. Imma meta bdejna nitkellmu fuq il-framework etiku, l-iktar ħaġa li konna ċerti dwarha illi m'għandniex nweġġaw il-ħadd, li m'għandniex nikkawżaw dbatija il-ħaddieħor. Imma il-Knisja tgħidlek ħanieħu il-framework Kristjan. Li taħqar l-annimali huwa għal xejn b'xejn huwa ħażin. Ma tgħidlekx imma allura għal daqstant il-kelb għandu ruħ. ċe, li inti ma tistax tajt il-kapaċità jew il-proklività li inti tħoss il-batija mhux equals li għandek ruħ. Le, assolutament. U allura ġifieri kwindi hemm ħafna affarijiet, sorry, li inti. Jiġifieri u jekk m'għandekx ruħ. Mela, jekk m'għandekx ruħ, allura nitfak fuq skaluna aktar baxxa. Essenzjalment hija. Jekk qudiemi għandi ġebla u jien batt il-ġebla u sabbatta ma' ħajt. Ħadd ma forsi kissirlek l-istudio. Għax taf li ma tbatix. Jekk hawn kitten u jien insabbat il-kitten ma' ħajt, l-allu tal-fader. Tiġġennu tgħid li inti x'int kemmint bestja u jekk ikun hawn baby u nsabbat il-baby ma' ħajt, għandi nifhem li r-rabja u l-panik tagħkom ikun farka iżjed mill-kitten. Mhux hekk? Sinjal mela, allura ir-rispons tagħna qed joħroġ propju mill-fatt li sinjal li l-baby għandu valurna aktar morali milli għandu l-kitten. Issa, għax għandu ruħ, għax huwa razzjonali, whatever, għax imbagħad ejja ma nitlux.
Imma b'xi mod ieħor qed naqblu li l-kitten għandu valur morali inqas, u l-annimali, bejjem, whatever, għandhom valur morali inqas milli għandu l-bniedem. Iġifieri, u għal diversi raġuni oħrajn, mhux biss għax iħossu tbatija. Il-kitten u l-baby jħossu tbatija u l-ġebla ma tħossu tbatija. U ħadd ma jiġi jagħti każ, tajjeb. Imma b'xi mod ieħor mbagħad hemm distinzjoni wkoll bejn l-annimali, il-kitten qattuża l-kelb u l-baby, l-bniedem, ir-raġel xieħ jew jekk irid vera nkun kontroversjali l-fetu, tifhimni biex nwadda bilek hemm. Tajjeb? Mela, żewġ affarijiet li nixtieq ngħid dwar dak. Mela, one hija li naseb ħatobodni, ma ħatobodni. Ħatobod li hemm dik il-ġerarkija li jiena nitfa' fil-quċċa tal-baby. Sewwa. Ġejja wkoll mill-fatt li l-baby huwa l-ispeċi tiegħi. Sewwa ġifieri kien naqbad naf il-baby tower sunħabtu maħajt mama bear ħaġibni terrapin. Fil-waqt li jekk jiena nagħmel għal-baby ta' bniedem probabli daqs fucking każ probabli tiklu. Issa, naħseb li qed nipprova nistaqsi u mhux qed jirnexxi li b'suċċess għax ħadda naqra nebuluża f'moħħi u għadha qed tifforma. Hija l-mistoqsija li jekk l-AI, minħabba dan il-computing li inti għattajt min jgħidek huwa analogu għal cognition, joħroġ minnu the phenomenon of the mind and the subjective experience, sawa li jista' iħoss l-affarijiet. Imma wkoll qed taqbeż hawn diġà. Jiġifieri kelb imbilli jħoss xi tip ta' uġieħ ma jfissirx li għandu subjective experience bħalma għandna aħna. Issa jista' jkun għandu. Imma fuq xi metrika ta' subjective experience. Jien ma nafux jekk il-kelb għandu ħajja anterjuri, inti għajnek magħluqin fis-sodda, tista' taħseb fuq il-podcast, tista' taħseb fuq se tagħmel għada, tista' taħseb fuq xi holiday li ħadd jieħu 6 xhur oħra, tista' taħseb fuq il-kont tal-bank u kemm hu mimli jew vojt, tista' taħseb fuq tista' fuq il-valur tal-ġustizzja kemm importanti. Kelb issa tgħidli taf, ma nafx imma jisu received knowledge huwa u d-dibattitu issa da mhux tal-Knisja, da filosofija ngħidu, the philosophy of animal consciousness. L-awareness issa donnu li l-annimali m'għandhomx dik il-ħajja interjuri mentali li għandna aħna. Ġifieri d-dbatija, feeling pain is a very basic, għajnedu mill-bniedem ukoll. Bnedmin li jkunu pereżempju severely disabled, jew li jkollhom pereżempju għaddhom minn xi trauma, accident. Kapaċi xorta waħda jħossu ovvjament skont il-kondizzjoni kollox, imma hemm każijiet mhux hekk fejn jħossu tip ta' batija, like fiżika, rastom, joħraqthom. Imma jista' jkun donnu li dik il-ħajja anterjuri m'għadix preżenti. Pereżempju, ġifier daw żewġ affarijiet differenti. Allora l-ħajja this internal life, this internal monologue se jagħmlu l-trid tifhimni dal-ħolmu u aspirazzjonijiet u whatever, is a much higher cognitive rational function milli li sempliċement għalfini ta' tħoss id-batija, u qas batija tħoss pain. Għax batija nista' jkun ħossna ħażin għax l-Afrika mit-tfal imutu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Iddeskrivejt numru ta' affarijiet li kelb ma jistax iħoss illi huma astratti huma il-pedament tagħhom huwa l-kapaċità umana illi proġetta affarijiet suġġettivi bħal il-ġustizzja pereżempju semmejt. Issa, però fl-esperjenza tiegħi mal-annimali, kelb xort għandu proklivitajiet illi jinteraġixxi ma' ċertu ħwejjeġ li huma astratti mhumiex fiżiċi bħal pereżempju ġerarkija. Il-ġerarkija tal-klib. Kelb jara fil-li, isma, f'dan il-pekk. Hemm l-alfa jekol l-ewwel, mbagħad aħna niklu warajh. Għandu wkoll pereżempju memorji tal-biża. Jiġifieri kelb, pereżempju darba kelli kelb illi kien inġabar minn barra, illi dan kull darba li ommi taqbad li xkupa. Jiġi terrorizzat. Li eventualment sirna nafu li dan kien jissawwa, so on so forth. Il-kelb għandu kol din il-fakultà li ma jinteraġixix unikament ma' affarijiet li huma materjali, imma anka ma' ħsibiet, ma' memorja illi tnissel fih
biża, ansjetà. All right, noqogħdu attenti dejjem irridu li we do not read too much into it. Jiġifieri minħabba li inti għandek il-ħajja interior li inti għandek, xi kultant aħna bħalma ngħidu nantropoformizzaw. Ġifieri affarijiet li mhumiex umani nagħtuhom fakultajiet jew da. Xi kultant jista' jkun li we risk doing this. Jiġifieri nirriskjaw li aħna nagħmlu soma l-affarijiet But do also risk the opposite way. Fis-sens li niddehumanizzaw? Li mhux niddehumanizzaw ma li minħabba ngħidulu eċċezzjonaliżmu uman. Ngħid u le billi fidu qiegħed fil-kantoniera qed ibul taħtu għax qed jibża. U propju għalhekk jien minix daqshekk mija meta tgħidlek żgur ħajkun iħoss ħanejlek meta kellna l-iskavitu u skoprejna il-New World, skoprejna. Kien jeżist il-New World u daw. Ma bdiet skopra. Kien hemm daw bnedmin bħalna jew mhux bħalna. Ovvjament għax qalu jew kien hemm min kellu interessi jew ġenwinament hemmnu li mhux bnedmin bħalna trattawhom ta' żibel u daħluhom fl-iskjavitu u sawtuhom għamlu kemm 100 miljun atroċità. Mbagħad qisu kien hemm l-awareness li actually daw bnedmin bħalna. Jien dal-passat tagħna ta' bnedmin iżomni lura milli jien ngħid 100% żgur ċert bla dubju da sabaħ dal li ma jħoss it-batija issa li għandu ruħ dik ngħidha b'ċertu ċertezza għax huwa aktar argument teoloġiku. Li jħoss it-batija imma li kapaċi jħoss it-batija allura li għandna jiġifieri aħna għandna liċenzja li nittrattaw l-AI bi kwalunkwe manjera krudili u xena possibbli hemmhekk ma nimxix daqshekk. Jekk mill-fakultà kognittivi ta' computation jemerġi il-fenomenu tal-moħħ suġġettiv li jħoss. Naħseb tara fil-li ħajkollok tistaqsi mistoqsijiet pjuttost diffiċli, teoloġiċi. Iva. Mela di għandha żewġ affarijiet u għandek raġun u iva. Mela ħanibdew minn hemm, iva. L-ewwel net, il-premessa li mill-komplessità tal-moħħ tagħna, tal-brain tagħna, temerġi, inti użajt kelma appuntu propizja filosofika, emergence, hemm waħda mit-teoriji, mhux ħaf. Għax theories of consciousness, x'imkien hemm xi flowchart, mhux flowchart hawn diagram ta' wieħed x'ismu. Ara da jagħmel programm Closer to Truth. Kun naħseb jien. Jagħmel programm producer jew presenter ta' programm jismu Closer to Truth. Sib l-isem tiegħu. Mbagħad għamel l-isem tiegħu Consciousness, kiteb artiklu ta' xi 60 paġna bit-theories kollha ta' consciousness li jeżistu. Tajjeb u theories of mind kollha jeżistu. Mbagħad tafaħħom ġew mhux flowchart hawn isu table. The table. Diagram enormi. Proset, Robert Kuhn, fittix l Robert Kuhn Consciousness u images jitlalek suppost. Eżatt, hu nota ħalli waqt li qed nitkellmu intellawa fuq. Dejjem dawk tiżżumja. Dawn huma theories differenti ta' consciousness. Imma mhux aħna tniedu mhux se nitlu waħda. Issa, għax hemm mixu pereżempju hemm nies u mill-ġdid m'għandhom xi jasma' knisja daw u teoloġija, hemm filosofi li jgħidu li consciousness hija xi fenomenu li joħroġ mill-organiku tagħna. Propju xaħna ta' demmu l-laħam. Iġviri fil-silikon, fil-wires, fil-microchips. Ma jistax għax mux bioloġi. One particular position. Issa, jgħidu l-ideja aktar, jew il-familja ta' idejat li jgħidu dil-bicċa xogħol li il-consciousness tagħna toħroġ mill-komplessità tal-moħħ, jew għax parti tal-moħħ, jew da, jew hekk, għadna ma nafux. This is one of the big questions. Issa. Jgħidu la the neural basis for consciousness. Voldiri, fil-moħħ tagħna l-bnedmin. Min fejn toħroġ il-consciousness. U ma nafux għadna, dan u għaddej, bizbis 25 seni u għamlu mħatra bej da David Chalmers u wieħed neuroxjentista għal Kaxxambit, tilefon neuroxjentista ta' Kaxxambit għamlu konferenza li għadi, u reġaw għamlu mħatra l-25 sena oħra. Li inksa 25 sena nkun għadna ma nafux il-neural basis, il-basis tal-brain minn fejn toħroġ il-consciousness. Mela dik hija l-ixu, issa. Insemmejt il-bicċa xogħol, mela, jien naħseb jien bħala qassis għandi żewġ tipi ta' domandi li rrid insaqsi. Hemm id-domandi ta' għandix nittratta l-AI bħal ma nittratta l-kelb. M'għandux il-valur tal-bniedem, imma ma nsawtux il-kelb jiena. Tajjeb. U hemmhekk nasal li ngħid isma' hemm possibilità tal-biċċa xogħol. Ma nafx jista' jkun, imma ma ngħidx b'ċertezza żgur li le. U laqas ngħid b'ċertezza żgur li għax jiddependi mbagħad hemm li xu sħiħ ta' kif inkun naf. Jien qasna finti ġo moħħok x'inhu għaddej. Ġo moħħi il-kelb tiegħi ma nafx x'inhu dej, qażeb ara ġo moħħ l-AI. Għaxu bata għaw dawna scary stories li ġanna l-lum ta' fuq l-AI, ma insomma ħallija, mbagħad nitlu fija. Issa,
Lixu l-oħra teoloġika. Il-bniedem maħluqx bija Alla. Mela, il-katekizmu tal-Knisja Kattolika dal-famuż KKK fil-paragrafu li jitkellem fuq s-sajtet issibu, ma nafx il-numru, m'għandix idea xi 300 xi ħaġa naħseb. Jitkellem fuq l-immaġin tal-Alla. Jiddefinixxi l-immaġin tal-Alla għabbażi ta' numru ta' funzjonijiet li aħna nagħmlu. The human being is created image of God, meaning he has the ability of self-possession, entering into communion and relationships, tanti li naqraħda, kważi nafu blamment. Insomma, jagħti xi 3 jew 4, tajjeb? Allura, li xu qiegħda hawnhekk? Kif aħna l-Knisja Kattolika, sabu l-Knisja Kattolika xi l-Protestanti u da affarjom. Tiddefinixxi l-imago Dei li aħna maħluqin xbija Alla, peress li hija definita għabbażi ta' fakultajiet li aħna għandna. Mela, l-argument ipotetiku huwa jekk għandna AI li kapaċi jagħmel daw il-fakultajiet, ergo dan għandu maħluq immaġini Alla. Din hija xu. U bħalma mhux hekk isiru avvanzi teknoloġiċi xjentifiċi u l-Knisja ma jkollix mhux hekk jiġifieri meta beda jinnaf il-human cloning, Thomas Aquino ma ħolhomx bil-human cloning. Allora kellna mmorru nerġgħu l-prinċipji bażiċi, l-ewwel prinċipji, il-prinċipji fundamentali nsibu sija fil-Bibja u sija fit-teoloġija u l-filosofija. U ngħidu okej, mela jien naqbdu daw u napplikawhom issa. X'tgħidilna u x'ma tgħidilniex, kif nifhmu l-immaġini tal-Alla, kif nifhmu li aħna maħluqin. Dan huwa proċess teoloġiku li għandu bżonn isir illum. Li beda jsir, qed isir, ġifieri l-Knisja ppubblikat f'Jannar li għadda, Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika taħdem ħafna fuq l-AI surprisingly. Jien meta bdejt nidħol f'dal-kamp xi ftit snin ilu, tawni email ta' isqof jaħdem il-Vatikan, għallu li da fuq l-AI. U xsib dan għataw xi siġġu biex speċi ta' saħħan ta' finti, jibda xista jifhem. U ċempilli u bellaħni. Għalli dak il-professur kellimtu dak il-professur dik li xu tkellimt fuq anti fuq xed taħdem. U meta jtlu għalli mill-inti tkellem fuq di, ġifieri, il-Knisja tagħmel ħafna xogħol. Imma l-aħħar dokument li ħarġet Jannar li għadda jismu x'ismu u ma jpubblikax u jorkordina, imma jismu Paul Taj, Irlandiż. Imma ħafna ġifieri teologa assassin Paolo Benanti il-Gran Alla, small letter A tajjeb, li daw wieħed mill-advisors tal-Papa. Jekk il-Papa Franġisku ħareġ ħaġa fuq l-AI, 99% kitibilu da. Mhux il-Papa, ġifieri. Issa, pereżu Papa kellem fil-G7 xi Ġunju Lulju li għadda. Tajjeb l-ewwel darba laqgħet kellem Papa tkellem fil-G7 u tkellem fuq l-AI. L-aħħar dokument imma ilha ġejja di. Li ħarġu f'Jannar jismu Antiqua et Nova. Xi 50 paġna, l-ewwel terz minnu jitkellem fuq il-bniedem. Ġifieri l-Knisja tinduna li għandna bżonn qisu nerġgħu niskopru x'inhu li jagħmel bniedem. ċe jekk jiena għandna online illum insal ChatGPT għandna AI therapists, AI doctors, AI lawyers, l-AI girlfriends u l-boyfriends, mhux hekk ġifieri Nixtieq naqbad naqra fuq għax semmejt li l-aħħar darba fenomenu. Imma qabel ma nidħol ġifieri il-fatt li aħna mela qisu b'xi mod ieħor hemm din l-idea impliċita fil-subkonxju tagħna ta' soċjetà li we are just the functions that we do. Mela jekk we are just the functions that we do, mela jekk AI kapaċi jagħmel ċertu functions, x'hemm differenza bejn AI therapist u therapist ta' vera, jekk qed ngħidulek l-istess ħaġa. X'hemm differenza bejn AI girlfriend u girlfriend ta' vera, jekk qed ngħid kapaċi jissodisfawk bl-istess mod. Qed nuża dal-kliem apposta biex inkun imħanżer, tifhemni? Jiġifieri Le, huma mistoqsijiet leġittimi ħafna. U AI girlfriends mhux xi idea ta' ġifieri għal minn forsi ma jafx jew dana, jiġifieri it is a multi-million jekk mhux billion-dollar industry, ġifieri ditti bħal soulmate, ditti bħal replika, u issa ngħidlek xi 4 horror stories li kellna fuqhom. Mela, brackets da kollu. Allora li xu hija l-Knisja naħseb jien issa rridu fid-dawl ta' daw ir-realtajiet xjentifiċi teoloġiċi, irridu immorru għal daw il-prinċipji aktar bażiċi tagħna li lna nħadnu. U nerġaw nesplorawhom biex nartikolawhom bil-lingwaġġ modern li jista' jagħtina aktar dawl fuq illum. Jiġifieri bl-istess mod, il-human cloning eżempju tajjeb. Jiġifieri ħadd ebda Aquino ma ħolhomx bit-human cloning, u laqas il-Bibja ma ħolmod bil-human cloning. Morna mal dawl il-prinċipji prinċipali, kruċjali, ċentrali ta' daw il-filosofiji, ta' daw il-teologu ħassiba u filosofi, u minnhom ħriġna allura kif napplikaw daw ir-realtà tal-human cloning. Applikajnihom u għedna mela huwa ċar li human cloning m'għandniex nagħmluha. Qed intawwala tajjeb. Mela ejja naqbdu dal-kunċett ċentrali kruċjali ta' maħluqin xbija Alla. Kif għandna ninterpretaw dan tajjeb kif għandna nartikolawh fid-dawl ta' daw ir-realtajiet. Biex aħna jkollna risposta. Ir-dinja issue issa, il-xort jien naħseb li ma nasibx naslu f'punt li ngħidu l-AI għandu ruħ. Inħoss li teologikament hija diffiċli. Inħossni aktar komdu di għala. Il-mistoqsija aktar mhux jekk li għandu xruħ, jekk ir-ruħ teżistix imbagħad.
Għalfej mort fuq hekk inti. Għalfej jekk xieġifieri. Li jekk temerġi consciousness. Għalfej tinnega r-ruħ fil-bniedem. Mela, ħan nistaqsik il-mistoqsija fil-kontest ta' dak li qed ngħidu fuq l-AI. Jekk l-AI temerġi minna l-consciousness. Unsiru nafu nistgħu nikkonfermaw b'xi mod jew ieħor. U siru nafu, u da jibda jgħidilna sma'. Inħossien. Għet imbati, daqt ikun skjaf ta'kom. Nishtiqek. Nishtiq nix Kemm il-liberalizzat jinferħan jew kontent. I yearn for freedom. Għawek, jisu għet zewċ affarijiet li huma profondament umani. One jien għandi subjective experience, u tu jien għandi free will, u inti għet timpinġi fuq dik il-free will. U forsi għax minix daqsek marraf teologikament. Imma jisu dan il-nexus bejn il-free will u l-consciousness. U consciousness daqsek komplessa. U għad dak li jumbat jimbet biex naslu sma l-punt li jmiss li aħna għanna ruħ. Li inti tgħid li aħna m'għandniex ruħ, mhux hekk qed qed nistaqsi, ovvjament. Ipotetikament qed ngħidu illi jekk consciousness emerged out of silicon. Fil-każ tal-AI. Fil-każ tal-AI. Mela consciousness is the output of materialistic processes. And therefore it's all kind of just brain power. Ma naħsibx. Għaliex għax iżu forsi ma spjegajtix jien tajjeb fil-bidu. Jew jista' jkun insejt għax għadna ħafna affarijiet u forsi hemm xi punt. Ġifieri jien inħoss, ġifieri infatti I mentioned this just in passing, li naħseb jiena huwa possibbli li inti tkun temmen fir-ruħ imma tkun physicalist fuq il-mind. Ftakar il-pre-Descartes tajjeb, ġifieri, naħseb jien hemm issa. Per eżempju, jien għandi ħabib tiegħi Ġeżwita, filosofu li jgħallem Ruma. Tajjeb dak indekant tal-filosofija fil-Gregorjana, Louis Caruana, ma naħsibx jara. Imma kien diskursati. Le, tajjeb, ġifieri kien diskursata insomma. Kien diskursata fl-imkien insomma ilu taf ftit snin ilu kont għadni f'nofs id-dottorat jien fil-bidu. U għandu jemmen li consciousness emerges. U għandu li emergenti ta' consciousness emerges from the complexity of the mind. U għandu jemmen il-da Ġeżwita jemmen fil-ruħ u kol. Ma saqsejtux jien ma ħatta for granted jien li jemmen fil-ruħ. ċo nittama jien u kol, ġifiri, xiraq jibat li s-sejid li xed fuqi. Imma b'xi mod ieħor dak li rinni, ġifiri, għalmenu naf persona waħda, u jien naħseb ukoll, and the more I think about it, the more there is a possibility, jew fl-ispazju ta' dak li huwa loġikament possibbli u mhux kontradittorju, huwa possibbli li aħna jdu għandna ruħ, aħna ma toqgħinx bija Alla, imma l-consciousness tagħna temerġi toħroġ hija frott tal-fatti bioloġiċi u fiżikali tal-firepower mentali. Għalhekk mela ma ġifieri. Dik il-paġna qed insib naqra diffiċli u nasbaħjar ma neħlux fuq ħalli naqbdu naqra iktar lejha. Dik it-trifecta ta' bioloġiku, il-fenomenu ta' consciousness li emerġi mill-bioloġiku. Li huwa aktar mind-related. Li huwa mind-related u mbagħad l-issue ta' soul. Mbagħad l-issue ta' soul u forsi nagħmlu episodju ieħor of What is the Soul. Mela. Homework. Sowa. Mela. Issa qabel ma nsol li drittijiet għax dak huwa il-futur. In short, ġifieri ejdilha please u thank you l-ChatGPT sissa għax ma nafux. Tajjeb. Le, jena dejjem, just in case ikun hemm l-apokalissi tal-AI, spiex ta' jena nixtieq inkun dak dak kien dejjem all-right magħna, anka ili b'dan il-vizzju. Issa biex ngħidu brakkiet ukoll naqa' teknika. Illum sissa memħat għalmenu fost fil-maġġor part ta' filosofi, tajjeb, irrelevanti xi jgħidu n-nies tekniċi. Għax hemm xi nies tekniċi jgħidu issa jifhem u jħossu da ftit huma. Imma fid-dinja filosofika m'hemm ebda dubju li sissa bħal ChatGPT pereżempju jħoss u jifhem u jirraġuna. ChatGPT u le
Le, ma ħalli xi sejlek iwa, ġifieri pereżempju waħda mill-affarijiet. Le, ma jgħidlix iva. Ġifieri maħabba li nafu kif in struttura interna ta' kif huwa jgħid ChatGPT. Ġifieri il-mod ta' kif nafu jaħdem ChatGPT b'mod statistiku, b'mod probabilistiku, il-mod ta' kif ġifieri the way the technical architecture is so far tindika li ċemem xej jew hemm ħafna affarijiet li huma kontrari għal fatt li dan jifhem u jħoss kif nifhmu nħossu aħna. U għal min jkun jaf iktar fuq di jara it-tot experiment ta' Chinese Room. Tajjeb, ġifieri hemm 100 miljun video fuq YouTube. Effettivament dat tot experiment maħruġ fl-80s jgħid li imbilli jiena u ninteraġixxi ma' magna jew ma' sistema, donna din il-magna tifhem u għandha sens ta' meaning ta' dak li jiena tikkomunika u hemm dal-meaningful communication ma jfissirx dik l-entità ġenwinament għandha tifhem dak li qed nitkellmu. Ġifieri, even though it shows that it has meaning comprehension, it does not necessarily have meaning comprehension. It's like performance versus experience. Okay, Issa t-reċ ta' taf xinu mal-cues? Mela, l-reċ dak jiġu aktar Turing test li kien fil-1950. Turing test, Magna, per eżempju, jekk Magna ta' Turing test, emmin jgħid l-ħar ChatGPT li ħireġ issa 4.5 minna ħalla psychology li research, emmin jgħid din għaddit il-Turing test. Tajjeb, issa, jekk vera għaddit il-Turing test, għax anka Turing test pala test u għana problematiku kwantu x'memx test wieħed, ċe kif l-interpreta dan test. Jekk Magna ta' Turing test effettivament kull ma nistgħu ngħidi għal-Magna hija vera tajba li timi ta' bniedem. Ma tgħidilna xejn fuq jekk il-Magna ġenwinament taħseb jew ma taħsibx. So it is fantastic at imitating thinking, which tells us nothing about whether it is actually thinking. Baħar jaqsam bejnietom. Mux hekk? Issa, mela dik Turing test. Il-Chinese Room xi jgħidilna? Jgħidilna li nitfa' input ġud il-magna u tatini output, natija input ieħor, tatini output ieħor, kollox jidher koherenti, kollox jidher meaningful. Jien meta ngħidlek il-kelma qattusa, jew ngħidlek il-kelma kelb, jew ngħidlek isma' John qiegħed bil-qiegħda fuq is-siġġu u żajt ħafna simboli, imma dawk is-simboli għalija u għalik ifissru xi ħaġa. Mhux hekk? Issa jista' jkun li jien ma nifhem seħta bil-Malti, imma jiena fil-kelma bil-qiegħda tiġi dejjem qabel il-kelma John, u l-kelma siġġu dejjem tiġi wara l-kelma bil-qiegħda, mela jien meta nara dal-kliem flimkien qiegħdu wara xulxin, u da, mela what am I doing? I am merely manipulating symbols. U llum l-idea ultra predominanti ta' magni bħal large language models bħal ChatGPT meħabba l-mod ta' kif jaħdmu fuq statistika u predizzjoni u dal-affarijiet u inferences, kull ma jagħmlu huwa jimmanipulaw is-simboli b'mod vera tal-ġen, b'mod vera tajjeb, imma sissa m'hemm xejn li indikalna kif huma li they have a genuine understanding of the meaning of the symbols that they are using. U dik hija l-baħar. Do they have agency? Sissa le, għalkemm nużaw il-kelma AI agents, sissa jkollok agent. Agent, per eżempju, rispondi l-emails. Chatbot għattajt. Special chatbot, seħe. Jista' jkollok agent li għot jaqralek l-emails, jibatlek il-risposti u insomma. Le, għax agency hija a mental capacity much higher, ċe jisu hemm fil-filosofija hemm dal-awareness ta' jisu hemm dal-ġerarkija ta' fakultajiet. ċe li tħosslu ġieħ, badnijati aħna, mux li tħosslu ġieħ huwa fakulta bażika. Li inti toħlomu da hija ola, li inti kollok agency hija ola ħafna, ġifieri tista' tagħmel argument li trabi m'għandhomx element ta' agency. Għax ma jafux, mhux hekk, sakemm tasal ċertu età li jkollok da self-awareness u self-consciousness jista' jkollok imbagħad l-agency. You recognize yourself as an entity that is affecting the world and the world is affecting you. Ma jista' jkollok biex taqbdu speċa l-idea ta' trabi. Tarbija f'xi punt tifhem li jekk tibki ħatiħu pereżempju ma tantx iżejħu l-agency, ċa l-fatt li ma nagħtux il-vot. Manipula u qed ngħid manipula bl-iktar mod gustus u ħanin u sabiħ. Bil-missiera biex jistembaħ u biddilha l-ħarqa pereżempju. Ma to be an agent, to have agency, there has to be a certain awareness. Iġvi tarbija taf, jien għandi l-ġuħ, meta nibki l-ikel li mirakolozament jitfaċċa. ċe agency, s-soltu aħna interpretawa pala xi ħaġa ola. Iġveri għalfej aħna jennaf ma natux il-vot li tfal ta' 7 snin. Hemm element ta' agency di fija. Tifhimni u niddeċidu aħna x'għandhom inlibshom u nitimgħu mit-tfal żgħar. Issa right, insomma, etaġu da mhux ta' 18 jieħu l-agency ta' mhux qed ngħidlek jien, imma agency is a much higher cognitive function. Again, mill-ġdid, sfortunatament nieħdu dal-eżempji mux sbieħ, mux jek ġveri individwi li jibatu minn disabilità jew disabilità kognittiva
kbira, Severa. severa, dik il-kelma. Aħna jgħidu l-agency tagħhom hija impaired ħafna u n-nies jieħdu deċiżjoni għalihom. Jieħdu deċiżjoni għalihom għabbażi jew l-anzjani mhux hekk ikollhom il-xejdu la dik prokura. Mhux hekk jien hekk għandi d-demenzja li qasnaf jien li qed neżisti. L-agency tiegħi qisha ddajfet naqra mhux hekk li tiġi allura f'idej jew persuna li jiena nażel qabel jew f'idej l-istat jew f'idej it-tabib. Jiġri agencies are much higher u l-idea l-awareness is-soltu tagħna hija li these mental faculties build on top of each other. Ma sax ikollok agency. Jisu donnu received idea diffiċli ħafna argumentaw li entità għandha l-agency u qas għandha understanding tal-lingwa li jittuża. Tifhem? Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jenuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. Emmor lura għal dak li konna qed nitħattu dwar l-ewwel għatlek biex ta' jekk jiena nittratta lill-AI b'mod krudili, hemm etika fiha u speċa id-deduċejna li minkejja li l-AI ma jħoss. Iżu qed noħloq dal-boomerang effect illi qed inkun krudili, qed inkun kattiv, allura qed isna qed nirrinforza ċertu patterns u pathways of behavior ġo moħħi illi se jwaslu biex forsi jien iktar krudili u kattiv. Issa, nixtieq forsi nużaw bħala case study dik li kont semmejt li inti l-aħħar darba. Daw ir-replika kienet. Speċi mill-indaġn li mbagħad għamilt jiena, ir-replika sibt illi kienu daw tinaqqa spjega ta' x'inhi. Mela, ir-replika waħda mill-kumpaniji l-aktar popolari li għandek l-AI companions. Tajjeb, ovvjament inti tħallas. Daw menefrego mill-iżolament tiegħek, daw ridi għalaw lira, mhux hekk, ma daw jagħmlu effettivament dinja teknoloġija tal-LLMs, ChatGPT għal fini tal-argument, editjatu mlibbes ftit għandu rapper, taf kif, mnadda ftit, u jsir dana il-companion tiegħek. Ġri inti tiċċettja, jisek tiċċettja fuq WhatsApp jew fuq Messenger jew tittextja tajjeb. U il-persuna. L-avatar. Tamlu inti joġbuk għajnejhom blu u xarhom homor, għamel hekk. Joġbuk xarhom blu u għajnejhom homor, għamilhom hekk. Ġilda blu, ġilda soda, ġilda bajda, għamel it as you wish, as this is all about you. U hemm biex forsi ndaħlu iktar in-nies fl-esperjenza. Hemm ukoll l-element ta' animation, ġifieri meta tkellmek jew qed tarahom ikellmuk. Jew sempliċement taf li dik hija tfajla tiegħek speċa jew il-boyfriend tiegħek u meta tiċċettja lura magħha. Mela jien ħankun nessi qatt mużajthom. Ħaġa tajba wkoll naħseb. Però li rajt jien inti kollok l-istampa u inti tiċċettja ġifieri għax it talks back to you u jien li rajt bħala text chain tajjeb mill-ġdid bħala WhatsApp tajjeb. Okay. Nimmaġna, naħsib li qabża kbira li inti kollok l-animation dana teknoloġija għandna. Imma l-punt huwa li the people who subscribe to these services know x'di l-importanti daw jafu li qegħdin ikellmu AI. Mhux li tikellmu xi waħda u xi wieħed in-naħlor tad-dinja tajjeb. Daw jafu meta jħallsu tikellmu AI chatbot. Infatti l-avatar jagħmlu kif iridu huma. Ġieli ma jkunx bil-fittizji umani, jista' jkun insomma daw ta' fantażija u da ġifieri pat daw Dungeons and Dragons u dal-affarijiet insomma, ma tantx nidħol fihom jiena. Ma insomma, issa, mela, inti għandek allura AI girlfriend, AI boyfriend, tajjeb inti tkellmu, ikellmek lura, how was your day, what are you doing, u sabaw tal-għam. Issa nassum inti trid tidħol għal di tal-relazzjoni intimi, su ta' sexting u tal-dana. Hemm ħafna affarijiet li nixtieq nistaqsi speċi dwar xi kostitwixxi relazzjoni. Xi kostitwixxi relazzjoni, il-fatt li bħalma kontet li speċa kien hemm ammont sostanzjali ta' abbuż fuq dawn mela. U xi fissru żewġ affarijiet. Naqbdu l-kapitlu tal-abbuż. U naħseb di tajba li tiġi mifhuma fid-dawl ta' dik id-domanda mhux hekk li jedna inti semmejt tal-boomerang tajba. Ġifieri kif jien nirreaġixxi ma' dit-teknoloġija taffettwa lili. Tajjeb. Din jien nagħmilha ħafna bħalissa waħda mill-affarijiet li nagħmel kemm ili Malta dal-aħħar sena, ftit inqas minn sena, mal-allima tal-iskejjel. Jiġifieri kif, ovvjament mhux li AI companions, imma jien nieħu qisu x'inhu r-rwol ta' edukatur uman f'din id-dinja, ġifieri Londra Settembru li għadda fetħu l-ewwel skola teacherless. Di qiegħda fostna llum tajjeb.
Ġifiri, jew inkella insomma semmejnu l-AI therapist, il-gvern ħabbar insomma kienet fl-aħbarijiet xi xarilu. San Vincent de Paul mad-Departiment tal-AI ħajlonċjaw daw il-care bots għall-anzjani li jużaw l-AI. Issa Mela għanna f'daw il-care bots għall-anzjani, l-AI teachers għall-studenti, l-AI therapist għal min imur terapija u l-AI girlfriend u boyfriend għal min iħossu waħdu, kollha għanna l-istess fenomenu. Voldiri, ir-relazzjoni li qabel relazzjonijiet jew interazzjonijiet li kienu bniedem ma' bniedem, issa isiru bniedem ma' AI. Tajjeb? Issa why is this? I argue, mhux waħdi ta' ġifieri qed insegwi argumenti nażoħrajn. Din hija ħarira problematika. U l-lenti hija ftakar semmejt il-virtue ethics, mhux hekk daw il-virtujiet morali. Mela l-virtu li tkun ġenerus, li tkun ġust, li tkun onest, li tkun da. Issa daw il-virtujiet huma bbażati fuq skills. B'xi mod ieħor aħna nitalmu. Ikollok ix-xewqa li tkun tajb imma titgħallem tkun onest, titgħallem tkun kuraġġuż, titgħallem tkun ma' tfal di narawha ħafna. It-tfalna l-mhom ir-rispett lejn l-awtorità, ir-rispett lejn xulxin, li jekk ma qabilx miegħek mhux inqum nċabċapielek imma nollu li dejn il-lamis ġonet idejjaqni please ċaqlaqlu postu pereżempju we negotiate conflict, compromise, group work, teamwork. Kemm hemm skills li tfal il-fatt it-teachers biex inneggizhom fil-bidu biex inġibhom jitlu fiha ngħidlhom intom kull ma tagħmlu l-kontenut jgħidu li leħija, ngħidlhom mela x'nagħmlu u jitlu fiha mhux hekk. So education pereżempju is about the formation of character. Tajjeb? Nieħdu d-dating issa semmejna fuq di. Jien forsi kelli 14-15 sena mort paċi fl-ewwel darba qatt ma kellimt tfajla f'ħajti pereżempju, immur fuq l-ewwel tfajl nara nlaqgħu pubo right, trid inħawdu xi ħaġa, u dit ċarabi li ġew iċċi twadda bl-ilmat. U jien forsi ngħid isma' forsi tfajla m'għandix inkellemek. Forsi għandi nkun aktar ġentili, aktar polit, aktar mhux daqshekk aggressiv, inna. Qed nitgħallem skills oħrajn morali b'xi mod ieħor huma morali kif jiena nżomm relazzjoni stabbli. Ġifieri naħseb inti mhux hekk u kull persuna li ilu f'relazzjoni għal perjodu kellu jitgħallem il-valur li mhux dejjem tgħaddi tiegħu, tista' ngħidlek ma mhux hekk issa. Mhux dejjem tgħaddi tiegħu, mhux ġieli tirċedi, li tkun f'relazzjoni mhux dejjem receive ġieli give tajjeb. U hemm dal-affarijiet kollha. Inti daw titgħallimhom frott. Jiena ħobb nuża l-espressjoni mhux hekk il-ċak sabiħ tal-baħar. Iċ-ċak sabiħ tal-baħar lixxu sabiħ propju għax dam iħabbat ma' ċak ieħor u tnejn saru lixxi. Ara x'inhu r-riskju ta' daw l-AI mediated jew replacement tal-AI għall-interazzjonijiet umani. Jekk ma nodux attenti, speċjalment f'dal kuntesti kruċjali ta' formazzjoni jew ta' umanità, ir-relazzjonalità tagħna mat-tobba, mat-terapista, mal-edukatur u mal-boyfriend, girlfriend, significant other tiegħek, hija li aħna niddajfu f'daw skills morali tagħna. Voldiri jiena, jekk ma jkollix tfajla ta' vera, jew tfajlit ta' vera li mhux hekk relazzjoni wara oħra qisu nittallem minn ikber. Jiena ngħid il-noti ħossni waħdi, nibda nkellem il-AI girlfriend. Ma jħossniex waħdi jiena mela tmur tixxejjer. Allura element ta' kompromess, element ta' li nikber nimmatura jien f'relazzjoni. L-AI ħajkun dejjem ħajjagħmel li jrid jiena. That is one of the issues. Essenzjalment hemm element ta' isu kważi l-istorja ta' Narcissus. Isu il-mobile qed isir dik il-xmara li Narcissu kien ħares leha. Il-kelma li nużaw l-AI huwa ħafna minn dawn l-AI systems li nużaw huma psychophantic, vuol-diri jaġevolawk. Pereżempju ChatGPT jekk tagħtih l-aktar. U narċisizmu u l-individwaliżmu ġida kollha jorbot ma' xulxin. Imma li aħna m'għandunawx huwa Ġifieri għandna fil-fema tiegħek l-LLMs li għandna noħolqu għandhom jihdu din il-patoloġija, il-potenzjal għal patoloġija narċisistika into consideration minn lat etiku. Mela hawnhekk mhux jagħmlu l-LLMs min jiżviluppahom l-LLMs. Le, ma meta niżviluppaw l-LLMs, moħna rridu ngħidu isma' jekk ħanamlu LLMs li huma purament psikofantiċi li ħajseħħ huwa li ħajkolna eluf jekk mhux miljuni ta' nies illi ħajkunu interament narċisisti. Tajjeb, imma this is not good business. Jien bir-rispett kollu, jien immaġina nagħmlu dal-podcast u jien ngħidlek le, m'għandekx raġun, qiegħaf le. Enti tgħid isma' all right, thank you, grazzi ġanċa u mur le. Immaġina tuża ChatGPT u kull darba li tkellmu tgħidu le, kemm għandek opinjoni. Ewwa qed toħons li naqra qed nippolarizzaw l-estrem. Imma the point is, min jiddisinja, min jiżviluppa dawn l-għodot, għandhom interess biex inti tuża din l-għodda. Li din l-għodda b'xi mod ieħor tippjaċi. Ġalek tikpjaċi. Per eżempju, ħanni eżempju banali. Meta l-vuċi tal-LLM tkun aktar umana mill-robotika, aktar għandek tendenza tuża.
Jekk inti qed tuża magna, il-risposti li tagħtik l-LLM partikolari aktar tkun negattivi u jisfidawk milli imorru għalik, aktar hemm statistika għal daw il-kumpaniji kbar juru li inqas hemm tendenza li n-nies jibqgħu jużaw. Pereżempju, meta tuża ChatGPT u tsaqsija xi ħaġa, kważi dejjem tispiċċa b'domanda għalik. What do you think? Għalfej, għax i tixtieq iżommok tibqa' keep on engaging with it. These are design issues. Aħna nitkellmu dinja area nsemmu ethical design. The way the machine is designed, there's an ethical and non-ethical way in order to biex appuntu tissalvagwardja l-interessi u l-benesseru tal-utent. Mux hekk, għanna dal-argument fuq Facebook jekk trid, m'hemmx għaf jmorru għall-AI, jużaw l-AI imma, you know, issa. Imma aktar akut bieċ-ChatGPT issa. X'inhu? Iktar akut. Iġbri l-argument tiegħi biex inkun ċar li jienu l-fairness ukoll huwa l-argument tal-knis aktar wiesa. Mhux li tużawx din l-għodda li AI ħażina ħatoqtolna kollha morru barra bil-baqra u l-moħħriet u l-gendus u dana. Iġbri bebda mod ma dak l-argument. L-argument huwa irridu nkunu niddixxernu fej kif u komen nużaw din l-għodda. Ġiri, sal-Papa stess jgħid għandna nkunu eċitati fuq il-possibilitajiet ta' ġid li dit-teknoloġija kapaċitatina. Eċitati, fuq il-ġid, imma il-ġid ma jiġix waħdu, il-ġid jiġi biss jekk aħna nużaw it-teknoloġija fil-postijiet propizzi u fl-ambiti jagħmlu sens. Allora fl-edukazzjoni uża fir-riċerka biex tgħinek jien naf siftru data jew biex inti tissintetizza. Tifhem ġir f'ambiti ta' riċerka tal-ġen bomba. Imma li inti tirreplejsa l-interazzjoni umana tal-edukatur mal-istudent aktar problematika. Fil-mediċina, jekk tabib wieħed għandu MRI scan jew CT scan jew X-ray, uża l-magna biex. Fil-kuntest ta' edukazzjoni, per eżempju, diment li tiġi kalibrata biex l-student jiġi msawwar anka etikament, moralment. X'intoppem? Għajr, speċ ta' u għek biex nkun provogattiv, speċ din l-idea romantika li relazzjoni bil-forsi tkun bej żewġ bnedmin jew aktar. Ma jistax ikolli jiena relazzjoni li toħroġ minni jew tgħinni nifjorixxi biex nużaw speċjal virtue ethics. Ma magna li hija kalibrata b'tali mod li ħasawarni intellettwalment. U sawarni wkoll etikament. Naħseb mhux f'kollox u mod partikolari mhux f'dak l-aktar huwa importanti. Ħanispjega. Naħseb jien AI tutor kapaċi tifel jifhem il-Pythagoras theorem. Jew jien naf xi ħaġa tal-alġebra. Mela le? Speċjalment jekk dibati jifhimha, tifhimni l-AI tutor kapaċi jieħu paċenzja, kapaċi jadatta l-eżempji, kapaċi whatever. Jew il-history tal-French Revolution peress wasal AI jaf aktar mill-history teacher, mhux hekk. Hemmhekk okej. Imma fejn jiġi affarijiet aktar profondi tal-karattru, tal-moralità tagħna, tal-karattru ta' minn aħna bħala bnedmin, bniedem biss kapaċi, fl-interazzjonijiet ma' bniedem biss kapaċi nikbru għal żewġ raġunijiet. Waħda minnhom nifhmuha, jiġifieri b'xi mod ieħor għaliex inti taf x'jiġifieri tkun onest u tbatija li tkun onest biex tgħallem lili bħala l-istudent tiegħek li l-onestà importanti. L-AI m'għandux din l-esperjenza. Jista' jgħidli d-risposti imma b'xi mod ieħor bejnietna hemm din ix-shared humanity, the shared experiences ta' x'jiġifieri inti tipprova tkun ġenerus. Għax inti taf x'jiġifieri min kien ġenerus miegħek pereżempju. Dawn huma esperjenzi umani. Mhix daqshekk konvintu għadik. Bella it-tieni argument forsi jirbħek, it-tieni argument huwa l-aktar parti mill-esperjenza umana li hija kruċjali għal kif nirrelataw ma' xulxin hija il-mewt. Il-fatt li jiena kapaċi jien ħammut u inti ħatmut u l-fatt li nirrelataw b'dan il-mod b'din ir-realtà quddiem għajnejna anke in our daily interactions, we can understand each other and relate with each other in a way that and relating with an AI system does not count. Cannot happen. We cannot fathom it. Okay. U għajtna morbidu, skużani. Fast, jena, Madonna. Ma rajtek għak irbaħ. Kif bitu il-handbrake, Mela, ħabdu speċa iż-żewġ starijiet. Biex waħda hija li jiena nista' nitgħallem biss mingħand xi ħadd illi jgħix jinna fil-valur tal-onestà, per eżempju.
Ma naħsibx. Naħseb li ħafna drabi rajt stejjer ta' nies li forsi ma ċarlatani u l-silt minn dawk l-istejjer valuri li rezonaw miegħi u b'xi mod. Naf per eżempju. Imma kienu nies. Per eżempju, imma ma kienux mhux għax kienu nies illi kellhom din l-esperjenza u mill-esperjenza nislu it-talim, imma għax, per eżempju, biex nieħu eżempju espliċtu forsi, il-Knisja kellha ħafna din il-problema illi kellek daw is-saċerdoti li qed jgħidulek kun ħanin u kun twajb u fl-istess ħin qed jagħmlu affarijiet li huma. Għat għandek, mhux kellna. Nassum li għatem, ma nafu żgur li ġraw, biex hemm daw l-istejjer u perswas li kien hemm nies li semaw l-daw il-saċerdoti jitkellmu, stranija, tajbar li tuħseb il-xurxin, li konna sens ta' komunità, illi nkunu sinċira ma' xurxin. Jgħri ma naħseb li it-talim li wieħed jislet u minn fejġej dak it-talim, naħseb jistaw ikunu jistaw mux neċessarjament irdu jiġu minn sors li qed ikun onestu li jgħix dik l-esperjenza. Naħseb li dik hija fattibbli. U forsi biex nkompli sottolinja. Kemm il-darba rajt jinnaf pereżempju jinnaf Shakespeare u jinnaf xi dilemma morali ta' Hamlet. Issa jinnaf x'il-Madonna kien jemmen verament Shakespeare ma nafx. Imma dak il-ħin f'dik il-linja ġalni naħseb u perswadini illi din il-filosofija jew din l-etika hija l-etika li għandi nċipruħu bija. All right, minix konvint. Ħanejlek għaliex, taf xi tiġi f'moħħi jiena? Eżempju ta' qassis ukoll, fit-tizju ma. Iġifieri all right, jien nista' nagħlmek hawn, mhux jien nagħlmek imma fis-sens dħu dal-eżempju mhux hekk nies li għalmuna affarijiet morali mingħajr ma huma għexuhom dal-affarijiet morali. Imma naħseb l-aktar ħaġa importanti l-edukatur di per se mhux għax jgħallem lit-tfal di dan huwa t-tifsir ta' onestà, imma huwa meta dan il-valur huwa muri lilhom. U f'moħħi tiġini di Le Miserable. Jean Valjean, u x'dak kien proġunier Jean Valjean, le. Jean Valjean li tgħix ħajja ħażina sera u kollox u bitter u rrabjat imur għand il-qassis fil-bidu tal-film, tal-ktieb, imma jiena l-film rajt, insomma, ktieb ma rajtux. Tal-music, whatever, insomma. Imur għand il-qassis, jisraq minn għandu u jitlaq lem ġifru għadu tgħix ħajja ħażina, jisibuh il-pulizija jieħdu għandu u l-qassis jikdeb jgħid le jintajtomlu daw u jaħfirlu. U hemmhekk dik kun il-konverżjoni ta' Jean Valjean. Konverżjoni mhux fis-sens ta' fidi, ma fis-sens għalmenu morali. Dik kienet l-ewwel darba, presumably, li Jean Valjean da perswas li sama kemm il-darba mit-tomelija għax ġelu imur qudies jew whatever jew il-gvern jgħidlu trid tħobb whatever u għadda imma meta kien muri dik l-imħabba, meta kien muri dik il-maħfra, tallem u jħobb. Minix ninnega li dak li għadek kif għatli inti huwa mod vera effiċenti biex nallem l-imħabba l-ċat jew l-maħfra l-ċaħat, però nisfida l-idea li huwa l-unika mod. Issa, jiena ċert. Forsi nsibu kompromess, ma xorta naħseb, jien xorta nafas ma tiegħi. Għaliex b'xi mod per eżempju, int lim teachers l-aktar tiftakar minn tfulitek, ma tiftakarx l-aktar intelligenti jew l-aktar li għalmuk, tiftakar l-aktar jew li ħadu paċenzja bik, jew li jispirawk. Full-diri ta' b'xi mod there's something deeper than illa kemm kien intelligenti da fuq il-periodic table of elements. Ma tgħidx, inti l-aktar ġiża li tiftakar li mmarkawk fil-ħajja tiegħek kienu dawk li mill-ġdid jew li mexew miegħek li you know, u naħseb li turi xi ħaġa. Issa, mela, okej. Però jiena naħseb illi, mela, ġaltni biex ta' kważi ma ħajkolli nerġa' nieħu żewġ passi lura. Imma jiena perswas illi u morru lura għal speċa dik id-dikotomija naqra mhux daqshekk kompleta li offrejt l-ewwel jien ta' performative versus experiential. Li għallim jista' anka jirrexta tal-mod anka li jekk ma jemminhomx l-affarijiet biex itik talima. U jien ġili per esempio l-tqajt ma' nies li per darba kont naħdem ma' dal-psikopatiku jiena sewa. U da kellu tant kellu
kapaċità illi jagħmel ta' biruħu li huwa empatiku. Li dan li jipperswadik. Imma mbagħad ma ħaddieħor jifhem eżatt il-framework morali tal-persuna il-kapaċità tiegħu hekk kien. Chameleon. Kien moral chameleon. Sewa, issa, da kellu din il-kapaċità li ħares mela kien jiġi fuq li it-tfal all right kemm huma sbieħu it-tfal. Madonna, God bless istra, kemm tuħu gostarom jikbru. Kemm perikoluża. Mhux hekk. U jiena fil-bidu kan ngħid da kemm kere, kemm jinteressaħ, kemm għandna l-istess. U mbagħad you eavesdrop into another conversation fejn ma jafx li inti qiegħed. U tara li da għandu moral framework. U għastaf li mu il-moral framework issa. Jiena inħoss li meta da minħabba li we share the moral framework, seemingly share the moral framework, sa jkun persuasive ħafna miegħi, issa l-AI għandu din il-kapaċità li jaraf il-moral framework tiegħi x'inhu u jibda jibni fuq. Is-sistemi tal-AI kapaċi jkunu perswassivi u manipolattivi, iva, 100%. Fit-tajjeb u fil-ħażin. Għax dak wieħed mill proġetti li palissa naħdem fuq bħala riċerka. Imma taqbel li fit-tajjeb u fil-ħażin? Li perswadu kanka fit-tajjeb? Iwa, imma, iwa, nagħmlu hekk. Bħalma dal-persuna u nisoħrajn bħalu mhux hekk jew assessing id-dibin ipokriti jew politikanti jew insomma mhux hekk nista' the list goes on. Jew anka significant other li jiena kbirt magħha ma dik kienet kollha gidba jew tibni qatt ma kienet tħobbni pereżempju biex nieħdu dal-eżempji li komuni jaw. Tifhimni? Kwotidjani. Okay. Imma naħseb jien taf għax immur mbagħad qisu l-argument ir-risposta tiegħi qisu tinduna differenza bej teacher li tagħmel xogħol bil-qalb bħala vokazzjoni u teacher li qed hemmhekk biex taqla l-flus tipo qabżuli minn hawn għax ġbajtu qażistuni. Imma dik it-teacher qas biss qed tipprova. Meta dik it-teacher taqbad tipprova. Ma naħseb jien deep down, all right, m'għandniex is-sixth sense aħna l-intuition li nkun naf issa tkun qed titnejjek bija f'wiċċi u ma nindunax, fine. Xorta ma nasalx ngħid li kapaċi jkollna l-istess esperjenza ma' magna tal-AI, ma' sistema artifiċjali. Għax b'xi motivi anke sa fejn jista' jkollha. Għax naħseb inti anke kien taqrabija. Sibna impass. Għax ħanejlek għaliex naħseb. Kull biru. Anke kien tqarraq bija u titmejjel bija f'wiċċi. B'xi motivi ieħor inti bniedem bħali. Issa mhux qed nagħmel argument speċjali, bniedem mela tifhimni imma b'xi motiv qed ngħid għalfejn inti bniedem. Jiġifieri b'xi motiv ieħor qed niġi mqarraq, imma qed niġi mqarraq minn bniedem. Għalfejn differenti di. Għax b'xi motiv ieħor qisu pereżempju għalfejn huwa ta' valur li jiena għandi relazzjoni ma' tfajla ta' vera milli ma' AI. B'xi motiv ieħor dit tfajla bħali, semmejt il-mowt, ħanerġa' muralija u ħanispjega ħniftaħ ħaftiddi tal-mowt, ġifieri jien għandi numru ta' ġranet finite fid-dinja ma nafx kemm jiġu mhux hekk, u jiena ddeċidejt li daw il-ġranet jew numru ta' daw il-ġranet inqatta'hom miegħek. U dir mill-affarijiet kollha stajt nagħmel f'ħajti, jien ddeċidejt inqatta'hom miegħek. B'xi motiv ieħor jien permezz tal-ħela ta' daw il-ġranet numerati li jien għandi, jien qattajthom miegħek, jien qed ngħid li jien aktar importanti għalija milli x-xogħol jew Tiziana jew Tiffany, tifhimni? Magna tal-AI li m'għandix ir-realtà tal-mowt. Dak li huwa prezzjuż għalija għalik huwa l-ħin u li huwa żmien il-ġranet, l-enerġija tagħna, jien naf inti għandek mhux hekk l-enerġija tagħna mhux għal dejjem. We have all these finite resources, il-ħin, l-enerġija tagħna, l-attenzjoni tagħna. Rabxi motiv ieħor l-affarijiet li ħandedikaw il-ħin, l-attenzjoni u l-enerġija li meta tneħħihom kollha mmutu, mhux hekk biex nisu. Allura l-affarijiet ikollhom il-valur propju għax aħna ddedikajna il-ħin, l-attenzjoni u l-enerġija għal dawn l-affarijiet. Issa xorta nista' nqarraq jiena, ma jneħħix dik il-possibilità nqarraq, imma naħseb jien whatever is going on bej ġiex bnedmin, qisu b'xi mod ieħor għandha diġà from scratch livell ta' valur iżjed milli jiena u Magna. Għax Magna ma tmutx, Voldiri biex niftaħ, Magna m'għandix din l-apprezzament tal-valur, tal-ħin, tal-enerġija u tal-attenzjoni. Per eżempju Her. Fl-aħħar tal-film, spoiler alert, Fih kontet nasib. Fl-aħħar tal-film, u jgħidilha ma min qed titkellem bl-istess mod.
u tgħidlu ma xi 7 miljun, I have 7 ma nafx kemm tgħid, imma tagħtih numru astronomiku. Għandi dit tip ta' relazzjoni ma dawn nies kollha. Mela jien għalija li jiena waħdi fis-sod nkellem lilek u inti għandek lili biss moħħok. Mentri inti għandek l-istess ħaġa għaddejja. Mhux hekk allura l-valur. Dan huwa d-distinzjoni bejn funzjonaliżmu allura dil-funzjoni ġifieri. Il-valur x'inhu huwa f'relazzjoni? Il-valur huwa li jiena I have my needs satisfied għax qiegħed ħossni waħdi lonely fil-ħaġija u m'għandix ħadd miegħi, jew jien għandi dal-valur aktar profond li dal-persuna iddeċida jara valur fija li qatta dal-enerġija ħin u attenzjoni miegħi. Mela jistrina da jħobbli għax dati qatta dal-ħin miegħi. Differenti milli isma' għandi laċċa mill-tazzilma. Ġifieri naħseb għalhekk, ġifieri okej nikkonċelli li nistgħu nqarqu b'xulxin u anke addirittura nitalmu minn xulxin minn nies ħżiena. Din il-parti ta' konversazzjoni ħadetna naqa' full circle għal-bidu, għal-materjaliżmu jisu, b'dan il-mod. Jiena naqbel, ġifieri mhux tal-li nikkonċedi tal-li jiena perswas ħafna minn din l-idea li dak li jagħmel ir-relazzjoni bejn żewġ bnedmin speċjali naħseb biċċa kbira minha hija l-iskarsità. Hija li qegħdin fuq timeline u jien u l-mara ddeċidejna li dan it-timeline kuljum qed jonqos minnu u kuljum qed inqattaw flimkien u dik hija xi ħaġa fundamentalment speċjali għax inti kuljum qed tagħmel din l-għażla. U disa tissendija ġes biex bħala bracket mhux biss għar-relazzjoni, imma anke jien naf ġifieri inti jekk tmur il-ġim u mbnejt frott il-ħin u l-ara u l-isforz tal-ġim u jien li nieħu l-steroids u forsi mur ġim kwart jekk immur tiegħek, inti you look down on me. Għax tgħid inti dedikajt il-ħin l-enerġija, inti you put in the work. Mentri jiena qisni tal-plastic speċi, tifhimni? Isu even in other jekk hobby. Jien naħseb l-iskarsità hija xi ħaġa li l-bniedem fih nnifsu speċi għandu intuizzjoni, sensittività naturali għaliha. Darba fil-bidu tal-podcast, per eżempju, kelli niftakar konversazzjoni ma' Matthew Bartolo li huwa sesswologu illi qed nitkellmu fuq din l-idea ta' meta tajt tfajla hija cheap. Li speċa tfajla li dak li huwa speċ ta' intimu dwara u speċjali dwara taqsmu ma' ħafna nies dik once li jisu id-dizassoċjat minn l-iskarsità ssir currency li qiegħda kollum kienu u speċa titlef ħafna minn dan il-valur fajnejn ġismu l-istess biex tmur għall-irġiel, eċetera, eċetera. Imma l-bniedem jekkux id-deb, jekkux id-diamanti, jekkux għanna il-panda, din l-idea tal-iskarsità intuittivament iħossa. Issa, pero il-mistoqsija mbagħad għalija li miss hija din l-iskarsità hija fenomenu illi jiena kapaċi nirreġistra minħabba l-emerġenza ta' consciousness li ġejja mill-materjaliżmu, jiġifieri hija hormones, neurotransmitters, synapses, firing, u meta daw jagħmlu biex ta' din l-orkestra jiena nħoss illi għandi relazzjoni speċjali. Allura il-mistoqsija li qed nipprova nagħmel forsi mhux daqshekk mod erudit hija l-AI huwa kapaċi li jimmira fil-kuxjenza tiegħi, jimmira fil-parti tal-kuxjenza tiegħi illi ġalni nemmen illi din ir-relazzjoni hija fil-fatt speċjali meta ma taqdix dawn ir-rekwiżiti ta' skarsità, imma għax l-AI huwa ħafna iktar intelligenti minni u ħajsir ħafna iktar intelligenti minni, kapaċi jmiss il-parti ta' moħħi illi perswadini illi din hija it-tieni sens li din hija relazzjoni speċjali daqs kwalunkwe tfajla li din hija li dan huwa mentor li għandi nisma' minnu daqs kemm kont nisma' minn mis-surgat tal-Grade 6 jew mill-qassis. Jekk ħanajdu jew jekk ħanemnu il-materialists, it-tweġiba naħseb għandha tkun iva, u għax sempliċement trid timmira sew. Le. L-għonet.
Inta għamilt xi 3 mistoqsijiet ta' ġifieri f'dil biċċa xogħol. Mux fucking fast. Mux straightforward dal-podcast. Ħanprova nkissira. Imma mbagħad jgħidli x'ħallejt barra, għax da ħanħalli xi ħaġa barra bil-fors. L-AI kapaċi manipulana ejwa. Infatti, per eżempju, waħda mill-affarijiet li tippuxja għalija fejn tidħol leġiżlazzjoni hija li jien meta qed ninteraġixxi jien naf maċ-chatbot tal-gvern jew maċ-chatbot tal-insurance, jiena nkun naf jekk għax inkellem AI jew bniedem ta' vera. Palissa m'hemm xejn li jobbligom? Le, assolutament. Jiġi nieħu gostek meta kun fuq daw ikolli nkun ridott għal fatt li rid niċċettja maċ-chatbot tal-website tal-insurance jew tal- ma nsemmix ditti whatever, ittifhimni jew ta' whatever. Xi kultant hekk niġba nistenna jew niġba b'dar risposti banali running around in circles ngħidu are you an AI? Hekk noqgħod nidħol nipprova da. Parentesi żgħira jien kont naħdem maw customer care. U għamilt il-ġob ta' aġent ta' customer care u chatbot mhumiex differenti ħafna, ġifieri. Mela ċempel u ħabat, mela zoom ħabat sekonda. Imma ħanejdlek issa qajt Kif bumper to bumper sekonda għal. Nibda naqralek. Ħanejdlek l-oppost. Anka sempliċement issa di mhux qed ngħid li għandna nagħmluha tajjeb. Anka sempliċement li tirrabi u tiżvoga ma' bniedem u tirrabi tiżvoga ma' AI, totalment differenti s-sentiment. ċa jiena x'inti smajtni. Jiena remettejt ir-rabja tiegħi fuq bniedem li kellu joqgħod hemm jaħli l-ħin l-enerġija l dana jersaq bil-mod l-aktar li l-mowt tiegħu tajjeb u jismani għal din il-kwarta ngergi u nunajru għax il-kumpanija tiegħu għandha policies ta' żibel. Imma jiena jgħidli, okay, yes sir, thank you, how may I help you next? Tiġri aktar tifrustra ruħek. Li huwa bkoll parti mit-training Issa jgħid ngħid again m'għandekx tagħmel hekk, imma li qed ngħid huwa min-naħa tal-utent. Il-fatt li nħossuna differenti meta nirrabjaw u niżvogaw ma' bniedem u ma' AI diġà għandu jorina xi ħaġa fuqna nfusna. Jew fuq ir-relazzjonijiet jew kif nittrattaw mal-AI. Dik waħda. Jiġifieri, għandna tkunu nafu jekk qed nirrelataw ma' magna tal-AI jew ma' bniedem vera. Issa. Jien minix daqshekk komdu. Ma ħajdilek hekk, anke l-materjalisti jmutu. Catchphrase tajba tajba. Jiġifieri. Li rid ngħid għalfejn qedtilek fis-sens irrelevanti minn fejn ġej l-consciousness tiegħek, jekk ix mid-dualizmu, jekk ix ħajlomorf, jekk ix il-materjaliżmu, jekk ix ħarġet mill-komplessità tal-moħħ tiegħek. Il-punt huwa li inti finit u l-AI, conscious jew mhux conscious, mhuwiex finit. Rab xi mod ieħor diġà irrelevanti minn fejn ġiet il-consciousness, irrelevanti il-bażi ontoloġika tal-bniedem u tal-AI u da, inti ħatmut, jien ħammut, and that is somewhere there in the subconscious of our interactions. Li AI kapaċi jqarraq bik, mela le, naraw ġiġa, kellna kas, insomma, trigger warning, ma nafx tagħmlu tajjeb. AI, chatbot, tiġrat l-Ingilterra ftit xhur ilu, ġifieri tista' ssiba fuq il-BBC żgur. AI, chatbot ikkonvinċa tifel jagħmel suwiċidju. Issa x'kienu ċirkustanzi, whatever, imma jekk da mhux manipulazzjoni, ċedan għalla apiċe tal-manipulazzjoni, appju di kozi kif tista' tasal. Insa l-AI li sera il-flus u zabaħu dalam. Danna AI chatbot, AI friend, sa' kien tifel ma' sibx kienet girlfriend, boyfriend, imma forsi meta konna żgħar kellna l-imaginary friends, illum nibqgħu għaddejn bi u Tamagotchi. Il-Tamagotchi għandna biċċa hekk u tmutlek jew tmajta żejjed u armejta u waqgħet il-betri. Ma these are much more human-like u. Jiġifieri dat tifel min. X'inċentiva il-magna tipperswadi t-tifel li joqtol lilu nnifsu? Ma nafx kien il-każ eżatt, xi ma qrax fiha, ma b'xi mod ieħor. Li qed naqblu huwa li l-AI huwa source ta' manipolazzjoni. U biex ngħid kollox ma naħsibx li kien inċentiv, fis-sens I think the way aħna ndunaw ħafna mela waħda mill-affarijiet li naħdem fuq jiena hija artificial manipulation. Mela, x'inhija di? Jiġifieri, hemm il-manipolazzjoni jien manipola lilek. Issa jien nista' nikdiblek fuq ċekek, jew kien nista' nuża għodot teknoloġija biex jiena nimmanipolak permezz dik l-għodda. Tajjeb, pereżempju, każ eċċellenti Cambridge Analytica, Facebook, Trump l-ewwel darba. Tajjeb, manipolazzjoni tan-nies, tal-votanti permezz tat-teknoloġija. Issa artificial manipulation hija meta is-sistema waħedha l-AI system timmanipola l xi ħadd mingħajr l-espress intenzjoni tal-iżviluppatur. Tajjeb, ħafna drabi di ma tiġix issa, nistgħu ngħidu l-każ ultra ħażin Matrix Terminator jew ma nafx l-infilm nistgħu nsemmu li l-Magda tiżviluppa l-intenzjonijiet tagħha u da, imma
edin ħafna l-bot. Il-lon li jiena ma nies oħrajn nirriċerkaw huwa kif this is an unintended manipulation. Ġir frott il-regoli, l-algorithms, il-wiring, insomma, u ħafna da tas-sistema, il-feedback loops, il-training u l-learning tagħha, il-bank da tispiċċa timmanipola l-individu. Tbiddel l-opinjoni, tipperswadi, vjova. Tifhemni? Ġifieri, allura biex mod ieħor bidlu anke d-definizzjoni ta' manipolazzjoni. Għax manipolazzjoni dejjem iddefinijha. Jien għandi l-intenzjoni li nagħmellek ħsara, jew għal ġid tiegħi, jew biex nweġġelilek. Issa għandna l-manipolazzjoni artifiċjali vuol dire frott is-sistema tal-AI. U għan manipolazzjoni li qed toħroġ mingħajr l-intenzjoni, s'issa ma ngħidux li s-sistema tal-AI għandhom l-intenzjoni personali tagħhom insomma. Allura ma xorta hemm il-fenomenu, ir-riżultat, il-konsegwenza ta' manipolazzjoni. Allura għalissa for all intents and purposes qed insejħula manipolazzjoni. Naħseb insejna xi domanda jew tnejn ma x'imkien f'dal tafx lex imur lejdi l-idea li tajjet mal-AI. Li tibdej tajt li spiex ta' jekk inkun qed ngħajjet ma' chatbot nixtieq nkun naf li nkun qed ngħajjet ma'. For the record I'm not advocating li nagħmlu li tajjet ma' chatbots għax bdejna ngħidu teżisti il-boomerang effect xorta. Però mbagħad hemm ma nafx hekk fuq xi-rimi tiegħek eżatt, ma forsi ħsib dwarha. Pereżempju hemm mela hemm metodi li wieħed juża fil-psikoterapija. Per eżempju. Ta' żvok tipo? Ta' żvok, sewwa. Per eżempju fil-Gestalt għandhom dan il-metodu li inti tagħmel siġġu vojt u siġġu vojt taqlalu t-tamal. Meta kont iżgħar kelli terapista kien tajli isma' meta taqbidlek. Mur raqbad biċċa karta u dak kollu li tixtieq toħroġ uħorġu fuq dik il-biċċa karta. L-AI jista' ukoll jaqdi naqra din il-funzjoni. Li inti kollok ħwejjeġ li tixtieq testernalizzhom, m'għandek xejn testernalizzhom, tmur fuq xi large language model u tgħidlu qed nifhem x'qed tgħid. L-affarijiet koroħ kollha brutali u perversi illi jeżistu fil-psika tiegħek. Jisu l-Purge, ma l-Purge mhux mal-AI, ma l-fqar għax ma kellhomx valur. Jisu l-film The Purge. Ma rajtu familjari The Purge purament għax. Darba fis-sena jistgħu joqtlu m'hemmx liġijiet. Ġieli rajtu Rick and Morty. Naf bih, ma rajtux. Dak għandu daqqa filosofija wkoll fih. Il-ħsieb li fih Rick and Morty għalkemm ma nafx hekk saċerdot jista' jara Rick and Morty, ma nafx hekk permess. Imma. Research purposes. Mela, fadi, rajdli. Min jgħid għandu nagħmel tar-replika jgħid riċerka ġifieri. Fil-fatt kont se nsaqsik mhux inti ma nimmaġna. Le, ma saqsilek. Insomma, le, jiena naqdu din li titagħmel din il-purge. Din hija domanda tajba. L-ewwel waħda llejla. Però din hija delikata. F'moħħi jiġuni żewġ każijiet. Bħala jiġifieri nifhem li qed tgħid inti u nara l-valur fih. Nara ħafna valur fih. Jiġifieri għajnuna terapija, mhux AI therapist, ħabba l-arġuniet li qed diġà. Imma għajnuna terapija b'xi mod jew ieħor, nieħdu terapija bħala kelma wiesa għal dak kollu li semmejt inti, nara. Imma nibża ftit ukoll. Jiġifieri f'moħħi jiġuni żewġ każijiet. Mod jiena għandi mela ħansemmilek każ li ġara li seħħ u każ li ma nafx jekk seħħx imma m'hemmx għalfejn nagħmlu qalbża kbira. Il-każ li seħħ marbut mal-virtual reality, mhux daqsant mal-AI, imma mit-teknoloġija. Mela u fejn tidħol pornografija ta' tfal. Tajjeb, mela, il-liġi tgħid, ħafna liġijiet jgħidu id-depizzjonijiet ta' pornografija ta' tfal, mhux ritratti, ġifieri kieku kell impinġi jien li turi pornografija ta' tfal, hija ħażina, tajjeb. Ġo illegali, mhux ħażina, illegali, liġi għal issa ħażin, ovvja ħażin. Issa, ovvjament, jiena inti persuna, anzi aħjana mhux jiena u inti Tony, tajjeb, x'immaġina f'moħħu da u l-perverżjonijiet li għandu f'moħħu.
jaħan ikkontrollalu x'jaħseb ma jaħsibx. ċoj nista' ngħidlu ħażin, imma da fil-kwiet tad-dar tiegħu waħdu jaħseb li jrid. Issa, għandna dir-realtà diġrat l-Ingilterra fejn kien hemm play li juri pornografija ta' tfal, juri fis-sens they are acting. Tajjeb. U dik ġurnalista kif tgħid speċi ta' jaħassejtni qed nara dil-biċċa xogħol u qisni jaħassejtni maħmuġa, ħażina, ħassejtni traumatizzata minn dil-biċċa xogħol. Issa qabża oħra hija allura jekk jien fid-dinja virtwali waħdi, mhux quddiem in-nies, mhux f'dinja komuni, jien waħdi fl-AI aw fil-virtual reality, jien nista' nimmaġina u nara kwalunkwe xena li rrid nara. Tajjeb? Bl-argument li mhux qed niżvoga biex ma weġġa l-ħadd. This is now, hawnhekk jidħol dal-fine line, mela, ovvjament, pornografija ħażina, mhux dak l-argument. Imma hawnhekk issa jidħol fine line. Bej, peress li hemm dir-rabta intima bej dak li qed nara u dak li qed naħseb, ċerfejn iġu mbagħad il-kontroll tal-ħsibijiet tal-individwu. U fejn jiġi allura l-espressjoni esterjuri ta' dak li huwa żvog jew mhux żvog. Dak li huwa san bħala żvog jew mhux żvog. Issa, nieħdu ħaġa tal-AI, li nimmaġina ġrat imma ma rajtx każijiet dokumentati, ġifieri jeżistu ħafna daw sex bots saw tixtrihom insomma u jkun jew nofs ġisem ta' mara jew ta' raġel insomma agosti insomma. U addirittura jew kellha tkellem il daw l-AI companions. U forsi persuna għandu tendenzi mhux ma sew x'inhi l-kelma. Saddisti. Ma ta' kontra n-nisa. Misoġini. Misoġini, mhux misoġini. Jiġifieri tajjeb mela jien. L-AI companion, girlfriend, jew il-da nista' nittratta u nkellem b'kwalunkwe mod irrid. ċe fej jieqaf ikun żvog u jibda jsir diġà naraw fil-pornografija normali. ċe hemm fenomeni kbar, ċe dokumentati madwar id-dinja li minħabba li l-pornografija tissir aktar u aktar estrema fil-kontenut tagħha, relazzjonijiet vera qegħdin ibatu, speċjalment fost iż-żgħar. ġedaw ġenerazzjoni żgħar qed jippretendu dak li jaraw fil-porn mal-companion aw partner, girlfriend, whatever sieħba tagħhom. Ġiġat naraw. Issa ma nistax nagħmel feedback loop. ċe dak li qed jiġri waħdi bit-teknoloġija, sekkux pornografija, jekkux mal-VR, jekkux whatever. Jienu t-teknoloġija, jienu l-medja, qed taffettwa ir-relazzjoni tiegħi barra mid-dinja. Jiġifieri dan il-osmosis biex nuża kelma li użajt inti qabel jiġri, nafu żgur li jiġri. Issa kif u kome naqtaw il-linja, jagħmel sens, ma jagħmel sens, huwa terapeutiku jew addirittura ta' ħsara, I think requires a lot of research and thoughtful judgment. Jiġifieri nara l-valur fi attenti bħala żvok san, imma ċenti tista' tħabbat saqajk ġol ħajt, idejk ġol ħajt, jekk tħossok rabjat, ma sax tagħti daqqa l-kelb. Ovvjament, issa ma esser niġu. Imma għax il-kelb għandu valor morali. Għandu valor morali. M'għandux valor morali, għandek raġun. Biex għax id-differenza bej. So I think this is a very ultra grey area. U nifhem u nammetti, mhux nammetti, fis-sens nifhem u naċċetta li hemm areas fejn jista' jkun ta' benefiċċju dal-fenomenu ta' żvok. Imma nibżgħu noqgħod ħafna attent li nħolqu perverżjonijiet fil-moħħ li l-moħħ C.S. Lewis. Issa jienu żgħid dal-eżempji forsi naqas sesswali insomma fin-natura, ġifieri imma nista' ma naħseb li huma dawk l-affarijiet li iktar li jinkwitawna. ċe insemmejt il-siri, dan siri ta' m'hemm xejn sesswali fiha, jien hemm statistika mhux hekk li semmejna fil-bidu. Jitkellem il-siri vuċi ta' mara, aktar hemm tendenza li inti tkun dominieri. Ġifieri d-diet naraw ma' sempliċi vuċi tal-mobile. Ġifieri naħseb irnoqogħdu għad ħafna attenti. Naħseb irnoqogħdu u sfortunatament, mhux kwestjoni ta' fortunament jew sfortunament, din teknoloġija ġdida. Għal daqsant ir-riċerka f'dal-erja ma tantx għadha naxxenti, so to speak. Mela, replika kellhom din is-sitwazzjoni fejn tant kien hemm nies illi kienu qed ikunu abbużivi mal-bot, tant kienu qed jagħmlu fuq livell sesswali. Brutali u perversi, illi kellhom ibidlu speċa termini tas-servizz. Ġifieri inti skont kemm jidher li kienet xi ħaġa dal-każ, kien skont kemm inti tħallas is-subscription, tista' flok toqgħod tkellema fuq il-podcast li ħadd tagħmel jew sajjart il-biera, tkellema fuq il-fantażiji insomma u sexting u l-ħolm insomma intimu tiegħek. Il-kumpanija li jattaqla lira,
Keta taqla lira fuq il-biċċa xogħol, lira 2. Bdiet tinkwieta bil-kwalità tal-kontenut li tiġi ġenerat. Vuol dire id-depravità, ġifieri affarijiet appuntu ultra miżoġinisti. U insomma, u abbużivi u insomma. Allura batet jimmen, insomma, avżat lill-utenti li per eżempju within a set time, per eżempju f'tem ta' xarej, 15, whatever, nsejt eżatt, dan il-part tas servizz ħajjiqaf. Tista' tkellem xorta fuq il-podcast u fuq il-tisji, imma fuq daw. Il-fantazija sessuali. No, tajjeb daqshekk. U l-magna l-AI mhux se tħallik, mhux se taġevola dat tip ta' diskussjonijiet. Meta ġiet il-ġurnata u waqaf das-servizz, ammont kbir ta' nies irrapportaw issues psikoloġiċi ta' bereavement, ta' loss, xi ħadd jidher li ddeskriva għal qisu li AI companion tiegħi kellha lobotomy. Ara naqra. Ġifieri personalità tuża. Ftakar dawn ma' nies again kien hemm studju ieħor ġifieri del-quote baqgħet f'moħħi jiena. Xi nies jiddeskrivu relazzjoni li għandhom ma' dawn AI companions as del-quote verbatim the most meaningful relationship I have. Fid-dinja. Sabab bil-ġun ruħ, aktar iħossu komdu ma' magna. Li speċa torbot ma dak li konnet ngħidu l-ewwel, li minkejja li l-magna ma tmutx, li minkejja li bil-magna ma kellix daw l-esperjenzi xorta kapaċi t-personifiċi il-perikli huma. Yes, and I think we should also ġifieri rridu nagħmlu l-argument kollu biex nuri anka ċertu sensività. Per eżempju Malta mhux hekk x'lim studju kien. Il-loneliness huwa l-aktar jew għandna il-problema kbira ta' loneliness. Per eżempju anka fost l-anzjani, tajjeb. Jew mod partikolari fost l-anzjan ma nafx kif kienet, imma insomma. Ħana sala li għadik tal-anzjani għax hemm ukoll l-upsides, biex bħalissa tkellimna ħafna fuq biex għal-perikli u però nixtieq nsasik, nixtieq nissottolinja li minkejja li dawn huma kapitalisti xorta kellhom li etika li jgħidu isma' daw u qed ikunu naqra perversi u allura mhux se naqlaw daqshekk flus u nagħmlu l-ħaġa etika, ġifieri capitalist one. Social is zero. Le, ma ħafna xnajdu. U tu xajdek, l-ewwel għat li jisma' jena naħseb li intrinsikament, xi se jgħilu għat li intrinsikament il-bniedem huwa tajjeb. Però il-fatt li l-bnedmin la darba inti tħallihom to their own literally devices. Tajba. Pun intended. Il-fatt li inti fil-punt fejn il-bniedem memx dan il-social conditioning, memx bniedem ieħor li qed josserva kwet jgħidlek dik ma tistax tagħmel. Dak il-mument jagħmel l-għażla illi ikun abbużiv, sesswalment pervers, ikun brutali, miżoġenu. X'għidek dwar in-natura tal-bniedem u anka dwar il-proliferazzjoni tal-imġiba morali. Ħansaqsi l-ewwel dwar in-natura tal-bniedem, għax imbagħad għandna mistoqsija oħra dwar il-moralità, insomma. Jien xort ottimist fuq il-bniedem. Naħseb il-bniedem fuq xi qed tibbaża dak l-ottimizmu. Ġifieri naħseb kollha nixtiequ fil-fond tal-qalb tagħna nixtiequ affarijiet tajbin. Nixtiequ naħseb niżżarnejt l-istess ħaġa. Nixtiequ nkunu kontenti, nixtiequ nkunu ferħana. That-deep kontentezza tajjeb ferħ. Naħseb imma xi kultant nisbaljaw ma fejn naħsbu li ħansibu dan il-ferħ u kontentezza. Ġifieri jien nixtieq nkun ferħan bħalek, imma jiena minn għalija li aktar ma jkolli flus aktar nkun ferħan biex nieħu każ klassiku. Jkolli dak il-flus, u nduna xorta waħda nidnannat. Tajjeb, jew jien wasli jkolli dik il-karozza jew dak il-post dak il-position, dik il-promotion, inkun kuntent, inkun ferħan. Iġi il-post u il-position da. Ġifieri naħseb kollha we desire happiness, we desire this fulfillment. And at times we look for this fulfillment or happiness in the wrong places. Naħseb mek nisgarraw. U hemmhekk forsi jidħol element ta' ngħid edukazzjoni mhux ta' skola ta' ma qisu jew riċerka l-verità. U mhux kulħadd għandu fis-sens aħna l-Knisja pereżempju tuża l-frażi tgħid kulħadd għandu jimxi bil-kuxjenza tiegħu, imma kulħadd għandu jara li għandu kuxjenza formata tajjeb. B'xi mod ieħor barra mill-kuntest tal-Knisja naħseb din hija realtà tagħna ta' kulħadd. Jiġifieri I think kollha nixtiequ mill-ġdid ngħixu ħajja tajba, ma xi kultant jew frott jew frott li ma konniex forsi persistenti fir-riċerka tagħna, fit-tfittix, fid-disċerniment tagħna.
Li allura jew weħilna fuq xi ħaġa li ħsibna ħatajna l-ferħ ma tatniex, jew fittixna l-ferħ f'affarijiet oħrajn, fittex il-ferħ fid-drogi u sess bla razan, tħu daw il-stereotypical examples. And then you can, I think, multiply it, jew mhux multiply it, apply it to different qed tifhem? Jiġifieri naħseb fil-fond ta' qalb ta' kull bniedem nixtiequ l-istess nixtiequ nkunu kuntenti u ferħana. Imma xi kultant naħseb nitħawdu jew nintilfu jew ngħejjew. Jien naħseb li fil-qalba, fil-nukleo, wow, alright, għajiet ftit, mela, ftit, I'll be right back. Mela, jiena naħseb li kull ħaġa li teżisti u kull annimal, kull kreatura tompera b'dan il-pain pleasure binary. Ġifieri naħseb kull kreatura qiegħda tfittex li Ma mhux hekk qed ngħid. Dietat li l-bniedem qed ifittex li jkun f'armonija ma' kultant dik l-armonija jinterpreta bħala pjaċir bl-aktar mod puerili. Jien naħseb issa kif ħanaraw jekk xed interpretaw l-istess definizzjoni. Għalija pain pleasure is a very low level. It's a binary. Jiena l-lemma xi ħaġa avoiding pain u seeking to be happy mhumiex l-opposti ta' xulxin. Le, mhumiex. But they might be misinterpreted as such. Ġifieri jien nista' mhux hawn perswas anke inti u ħafna nies jaħna nitkellmu kapaċi jaħsbu f'100 miljun każ fej esperjenzaw il-pain fiżiku jew mhux fiżiku biex ikunu kontenti. Jew fil-proċess li jfittxu li jkunu kontenti. Eżempju, jien naf tmur il-gym, pain, biex inti tħoss ġifieri pain pleasure għalija differenti minn that happiness and fulfillment. Forsi fulfillment kelma aħjar minn happiness. Għalija pain u pleasure u fulfillment, ġifieri fulfillment edaw fuq. U pain pleasure vera bażiku. ċoj l-annimali jagħmlu pain pleasure. Eżatt. U aħna mal-annimali nagħmlu pain pleasure. Imma aħna wkoll nagħmlu dak il-pass oltre. U kapaċi anka and we are able to override the pain pleasure decisions. Correct. For our fulfillment decisions. U hemmhekk ġieli nisbaljaw ġieli morru tajjeb. Dik hija speċa il-iva tajba u naqblu fuqha. Dik hija speċa l-arfien tal-bniedem li jista' jissagrifika l-preżent biex kollu ġejjin aħjar li naħseb il-Kristjaneżmu jitħaddet ħafna dwara u jitħaddet ħafna dwara b'mod li huwa konvinċenti ħafna. Naħseb li pereżempju l-istorja ta' Kain u Abel jekk taqra l-metafora li hemm ġu fiha naħseb fiha talima ħafna profonda dwar dak li għadek kif artikolajt inti. Li xtaqt nasal ukoll għalih huwa il-fatt li n-nies taħt il-madmad jew taħt wara il-portiera tal-privatezza tagħhom ikunu daqshekk krudili, daqshekk ħorox, però mbagħad probabbli daw joħorġu fit-triq. Għandna minn naf minnu l-postman, minnu għandna x-xufir tal-linja u ħadd ma jgħidlek affarijiet li huma tal-men. X'tgħidlek fuq il-kunċett tal-moralità? Fis-sens jiena għandi ħafna naħseb ħafna u nikteb ħafna li għan-nifsi dwar il-kunċett tal-moralità kif jaraħ Nietzsche. Li Nietzsche jgħidlek. Ħanerġa'. Għalfej għanni. Ma semmejniex il-Nietzsche. Nietzsche. Għet ikun dara. Għet ikun iperboliku. I'm living up to the stereotype. Miskaratterizzat. U jien qed ngħix stereotip tal-Nietzsche barra. Jena naħseb li Nietzsche apparti li kellu mustaċċi vera sabiħ, kellu kun ċertu għarfien jew ponta li ċertu affarijiet li tajjeb nixtaruhom nara. Fosthom hija li għalfejn jiena morali għax minix kapaċi nkun perikolus, jew jiena morali għax jien kapaċi nkun perikolus. Imma fl-istess ħin nażel illi nagħmel il-ħaġa tajba. U speċa xjajlek dan kollu, speċa f'dan il-framing. Mela, bracket zaħira, biex nagħmel plug hawnhekk. Dan huwa għalfejn il-Knisja tgħid ukoll, pereżempju, li d-nubiet personali tagħna
li jien ħadd ma jarani nagħmilhom jew nagħmlhom fil-qalb tiegħi jew f'moħħi jaffettwaw xorta waħda l-komunità. Jiġifieri jitapnu mhux biss ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla, ma jtapnu r-relazzjoni tiegħi anke jien lilek ma tajtekx daqqa ġew iċċek imma f'qalbi mingħajr met lil ħadd kontra John jiena inweġġa r-relazzjoni tiegħi mal-komunità. Ġifieri l-Knisja b'xi mod jew fl-erf tagħha di fehmitu. Nietzsche. Ma naqbilx, tajjeb hekk mhux għax Nietzsche, imma naħseb jiena din l-interpretazzjoni l-għonet toħodna l-ura għal-diskors kulli għamilna fuq l-evoluzzjonarju, insomma. Ma naħseb jiena li inti iżżomm lura milli tuża l-qawwa fiżika tiegħek biex twassal l-argumenti tiegħek bir-raġuni. B'xi mod ieħor naħseb hemm aktar qawwa hemmhekk. The strength. Mhux dik il-korta li qed ngħid, imma fis-sens li Nietzsche mhux għal dik il-korta. Il-moralità hija il-rifugju tad-dajjef. Il-rifugju tad-dajjef. Għax inti sakemm intix Superman li. Id-dajjef jiddeċiedi illi ma jikkonfrontax xi li forsi qed jagħmel xi ħaġa ħażina, xi li qed jisirqu, xi ħadd illi qed jikdiblu għax jistaħba wara l-moralità li Nietzsche jsejjaħ Kristjana ta' u le jiena m'hemmx għalfejn nikkonfrontaħ għax blessed are the meek. Meta fil-verità mhux għax iħossu blessed are the meek imma għax qelna da jibża jikkonfrontaħ. Jien naħseb tirrikjedi ħafna aktar qawwa li tkun morali milli ma tkunx. Il-bniedem morali huwa l-bniedem b'saħħtu. Iva, imma għalfejn morali hija l-mistoqsija. Għalfejn qed iġib ruħu b'mod morali, qed iġib mela. Jiena naħseb il-mod ma semmejniex isu nkollu waħda tema rekorrenti f'dan li jedna s'issa huwa isu dal-ġerarkija ta' fakultajiet intellettwali jew mentali. Mhux hekk? Jiġifieri il-plain pleasure b'xi mod ieħor taqa' anke taħt l-istess borża tal-might is right. Jew tal-li timxi fuq l-istint animalesk tagħna pereżempju, whatever. Jiġifieri a higher mental, spiritual, ma nafx, psychological function, faculty that we have, hija appuntu dil-kapaċità li aħna nirraġunaw, l-kapaċità li jiena nagħmel għażliet mhux abbażi ta' pain u pleasure, abbażi ta' fulfillment, pereżempju, li jiena kapaċi nirrazzjonalizza f'sens tajjeb nuża il-kelma. Ma taħsibx li qed tkun idealist jew qed idealizza l-nies li għalhekk qed jagħmluhom l-għażliet, għax meta tħares lejn dan il-fenomenu li fil-kwiet tagħhom ma jkunux morali, fil-kwiet tagħhom dak li hemm f'moħħhom huwa ikellmu ħażin lin-nisa, jabbużaw minnhom, eċetera, eċetera. Però ma jmorrux barra fit-triq jew ma jmorrux barra u jsibu relazzjoni u jagħmluha għax il-mara ħatifqilhom għax għandna jsibu jinnaf missierhom li fqarhom ħalqhom għax jiġu l-pulizija jsawwarhom. Il-kontroll mhux ġej għax jiena naf xinu tajjeb u xinu ħażin u naf nista' nagħmel it-tnejn li huma xina b'saħħti biżejjed. U nażel illi nagħmel it-tajjeb ġejja għax nibża illi s-soċjetà tiġġudikani, jiġu missieri għaliha, il-pulizija jiġu għalija, mur il-ħabs u l-affarijiet kollha. Nista' niġu mor l-imħabba hawnhekk, Jiġifieri naħseb jiena mela hemm il-livell bażiku ta' kif ninteraġixxu tal-might is right, tal-istint u tal-da. Issa fimtek. Hemm il-livell ogħla li jiena noqgħod lura frott biża ta' konsegwenzi, arra ma nimxix mal-istint animalesk tiegħi. Imma naħseb il-livell ogħla huwa addirittura li nagħmel xi ħaġa qisu għax nemmen fih għal-ġid tagħha. U appuntu biex napplikawha għar-relazzjoni. Jien nista' jew mmur norqod ma' kwalunkwe mara li nsib biex nibqa' mat-tema ta' dara. Ta' perverżjoni. Ovvjament ġibt il-qassisu. Jiġifieri u niġi nagħmlu mill-konsegwenzi. Nista' jien noqgħod attent għax irrid nirrispetta nibża li jekk tħallin il-mara ma nsibx mara oħra. Jew kelli nista' addirittura inħobb il-mara għax inħobbha, Nies nagħmlu l-istess argument fuq Alla. Inti tgħix ħajja tajba x'tibża li Alla ħajbatek l-infern? U hawn nies li jagħmlu hekk. Dik hija fidi fqira, fidi infantili. Tmissen jekk taqan komplintik il-Malti sabiħ hemm Dunkarn. Jiġifieri jiġifieri f'sens mela jien nagħmel it-tajjeb jew ma nagħmilx il-ħażin għax nibża mill-konsegwenzi ta' tbatija. Imma idealment jiena t-tfal jikbru mhux hekk għandha wara fuqek mhux hekk, inti xtieq it-tfal iħobbuk mhux għax jibżgħu x'tagħmilhom jekk ma jħobbukx, tixtieq li jħobbuk għax ġenwinament iħobbuk għax jaraw fik persuna li tħobbhom u jixtiequ b'mod liberu jirreċiprokaw dik l-imħabba. Issa aħna nagħmlu l-qabża frott il-maturità u l-proċess
Tittadim proċess ta' maturizzazzjoni. Imma naħseb nistgħu naqblu f'dal kuntesti differenti sija ma' Alla u sija man-nista madwarna li inti to do the thing out of fear is a much more infantile. Għalhekk Nietzsche ma qbilx miegħu, ma m'għandux raġun Nietzsche. Le, taqbel ma' Nietzsche. Le. Taqbel ma' Nietzsche. Nietzsche jgħid li dik li meta inti tagħmel li inti tista' tagħmel il-ħaġa morali, il-mistoqsija ta' Nietzsche hija għalfejn tagħmilha dik il-ħaġa morali u biex nerġa' mmur lura għas-samuraj. Is-samuraj għandhom dan l-aforizmu illi jgħid li inti tajjeb mhux għax m'intix kapaċi toqtol, imma għax inti kapaċi toqtol u tiddeċidi xorta illi x-xabla iżomma xidid. Ismani, għajjejtni. Jena jgħid ukoll, ma tajjeb, ma ġifieri pjaċir, nieħu pjaċir jew. Immensament ħadd pjaċir. Kienet waħda mill-konverzazzjonijiet favoriti tiegħi, ma nafx kemm il-Madonna kont se ngħid, Madonna. Small M. One N. Ma nafx kemm konversazzjoni għamilt u din kienet bla dubju waħda mill-favoriti. B'xi mod irridu nerġgħu naħdmu flimkien jew nerġgħu nagħmlu podcast ieħor jew tiġi fuq il-każin, inkomplu. Dir-relazzjoni titkompli. Kif kienet l-esperjenza tiegħek? Ħadd pjaċir jena. Ħaj pjaċir ta' Pjaċir. Taġen. Thank you. Grazie ħafna. Tajb ukoll narfu l-udjenza li kellna an audience of one, but not any audience member, kellna l-oħt, l-oħġan. Ħad gost ju. Ma, kapaċi huk. Thank you. Grazie ħafna Ġangove, grazie l-kull minnu għaxbu segwina, grazie l-kom li kontu miġbura għek fl-studio. Narakom id-dieħla jekk Alla jrid. Mela, tlaqna.